fomos a terreno. Da sessão de seguir, fomos forte ao pé. مرحبا طلعنا. مرحبا لبسوة ديو يهور تال البودكاست الليلة مياي عندي للأرنولد كاستولا. أرنولد وابن دنفر من تلسانتي وبروفيسور لي علم لتراتورة كومباراتيفة جوا الونيفرسيتا تاع مالتا. كيف كل هو بوليتيكو لي هفنا نسيا فوق من زمن في الالترناتيفة برو ريجندامنت وكل كلو ويريا تايبا هفنا في الالتسيوني بحالة كانديدات اندبندنتي كينو كل عمل هبتا الات في البرلمنت تاليان interessant immens. Arnold ħana bdu insomma kull xorta ta' taħdida biex ta' hija pjuttost wiesa lejla, imma ovvjament għandha ofol pjuttost politiku. Nirringrazzja lil patruni tagħna li jagħmlu dan il-podcast possibbli, mhux eżaġerazzjoni di, patreon.com/JohnMallia għal kemm tiswa innaf birra, joħa, forsi, zewġ birra fil-xar, tista tinaqat ma din il-komunita u tina daqatid biex dan il-proġett mhux biss ikompli ma ikompli jikber u jħalli impatt. Nirgrazza wkoll lill-sponsors li jagħmlu dan il-podcast possibbli u li jemnu f'dan il-podcast u f'dak li qed nagħmlu. Grazzi l-bib tagħna minn Derek Meats, Stretta, grazzi l-Maple, grazzi l-Garmin, Kutrikon, nirringrazzja wkoll il-PM Hobby, kif ukoll Lee Cabs, li by the way nissuġġerilkom tniżlu l-app vera faċli biex tuża. L-average waiting time ta' Lee Cabs huwa 5 minuti. Kont tafa? Xej ma ta' fint. Mela, nfakkarkom li din it-taħdida qed tiġi wkoll imxi għandra fuq Lavin Malta, seguna fuq il-Facebook, Instagram u daw l-affarijiet, TikTok vera nħossni tannejk. Ngħidha lil ħaġa, ma nafx għalfejn nibqa' ngħidlek nħossni tannejk. Għalfejn ninsisti, jiena naħseb qed niġi kkundizzjonat minn dak li jkteb li Julian fuq l-iscreen. Ara tlaqna. Sur Cassola, Arnold, merħba. Fost għader diħla u mux diħla, le mux diħla, merħba fostna, għadek ġej mill-orti inti? Iva, fuq tal-ġeneru, kawza kostituzjonali u ġej. Aha. Di l-wahda dil-fotti moment li għamlu il-PN u l-PL bejnietom u ġej, li biex jisax biex ta' jużaw il-nisa Maltin, biex ta' parsi juru kem aħna favur il-nisa, eccetera. Fi realtà, qed jużawhom biex isaħħu il-poter tagħhom fuq il-politika Maltija u daħlu sitt deputati kull wieħed each nisa co-opted. Li jien m'għandix xejn kontra fil-prinċipju anzi il-positive discrimination, anzi pjuttost favur. Imma trid tagħmilha nisa kollha Maltin, mhux għaltiana tal-Labour u tal-PN, mela ara qed tilhom jien bdejt għadil kawża sena u xarejlu. U qed tilhom se jiġri li se jkun hemm mara li mhijiex tal-PN u tal-PL. Li ġib voti u titħol fl-ewwel 12 u tqalftu għal barra biex iddaħlu il-xi ħadd tal-PN number 13, number 14. U ġara eżattament hekk. Li inti llum għandek fil-Parlament 12 il-mara tal-PN u tal-PL, però waħda minnhom l-aħħar waħda, number 12, ġabu iktar minnha Melissa Bagley u Sandra Gawċi tal-AD. Imma x'mhumiex tal-PN u tal-PL għal bih dam mhux nisa iktar. Dawn żibel, żiblu żgħir. Armejn jom, u jina għamilt dik ġa kontet nara, għam nisa, għam irġiri ġabu iktar, jinġibt iktar minn tlita minn nisa li ġaw kopi, ma jien raġel, ħallija. U għallura t-najt id-dina ħaġa nġusta, ekk inti trid id-daħħal nisa Maltin, skont minn iġib, id-daħħal u għal-tnax. Ikunu, tali ma fema ikunu. Ekk jatturini jintom. Basta daħħaltu nisa taqom. That's not democracy. Fatt, il-bieħ kontent netkellem ftit ma wieħed mill-patruni tagħna, wieħed David Grech li fil-fatt ħana għamlu podcast miegħu fejn analizzaw naqra sistema elettorali u hekk fil-fatt ħaddinna anke fuq is-sitwazzjoni tiegħek fit-2003 u hekk speċa biex norjenta ftit ruħi u ħanitlu fuqha iktar tard. Però beda li probabbli l-aħjar mod li din il-problema tiġi mitigata u għalli kollok dali beda jsejħlu split ballot ma xintix familjar ma dal-sistema li inti kollok l-ewel taħzel il-partit u bat il-kandidati għax un bat il-kandidati u kull-partit jipprezenta 50-50 ekk inti trid verament bilanċ ekk se toħroċ 10 kandidati toħroċ 5 nisa u 5 irġil mux 8 irġil u ġiċ nisa, un nis jazlu.
Dik għal-ideali. Imma f'dinja mhux ideali bħalma jedik Maltija. Allora. Sekon la pazza u motiħor. U di interessanti di li jattajt inti ta' li taqsamhom nofs bin nofs. Għax il-verità. Iż-zip method jgħidulu, zip. Interessanti għax meta tara fl-istorja reċenti, jekk saħħa tal-argument kien hemm fuq it-tiket 80% arġiel u 20% nisa, ġew eletti 80% arġiel u 20% nisa, jidhir l-aħħar tlet elezzjonijiet. Jidhir mhux bħal-li kieku aħna bħala nazzjon niddiskriminaw u mhux qed ngħid li m'hawnx problemi ta' diskriminazzjoni, imma in ġenerali l-elettorat mhux li huwa miżoġen u li ma jridx nisa fil-parlament. Hemm rabta diretta u ma nafx kif mhix daqshekk parti minn narrativa meta rajnija. Interessax il-PNL. Huma mhux veru interessom li daħlu n-nisa. Ma jinteressom li miflok għandhom li pa parlament għet nej, jinnom 56 sena. U jissax, u jissa li bedaw daw innis jintebħu li jisma emżon forsi buġi differenti għax daw għada, iktar saxħow, jittaj taħħom, billi zidu 66. Għasbitċajna bl-ikbar parlament. Għadak fatt, xaġa vera interessanti men, nastija, u marriċ naqbada, lissa maħna naqbada, interessanti ferm. Jina maħdu naħġbi, man. Dak tak xoħli l-inkunna għaratent. Inti għet issa li issa l-nis bdew jindunaw li jem il-ħtijġa, u interessanti għax ġeja minn fommok, għax peress li inti ilek timmili ta' fil-Greens u fil-tnejn u li xaħat bħalek jgħajt li issa għaw dan il-shift, il-paradigm shift li għet jenħas. Jena ħossu ħafna, pero kultant nibda ninkwita li u għasforz naqra l-bajs. Ma nara ħmi riżultat elettorali. Il-fat li għandek 70,000 ruħ li dan numru daqsan kbir. L-ikbar numru ta' nis li ma votawx, l-iktar numru ta' nis li ma ġabux il-vot. L-ikbar numru ta' nis li ħassru l-vot. Kollha f'daqqa, m'istax ikun koinċidenza, waħda iva tista' jkun kombinazzjoni. Imma tlieta, jiġifieri għandek wieħed minn kull ħames Maltin, ma jridx jivvotalu l-ġiex partiti. Jiġifieri llum għandna pratikament għal-waħda minn drabi rari ħafna fejn il-gvern m'għandux 50%. Illum għandek ġifieri Robert Abena, ma tantx għandu l-fejqot għax huwa irnexxielu jagħmel ir-rekord. Li għandu biss 46% tal-Maltin wara. Il-maġġoranza tal-Maltin jew għax kontra, jew għax ma vvutawx, eċetera, mhumiex mal-Partit Laburista. U din dar rekord innexxielu jagħmlu Robert Muscati. Imma u dawn huma Robert. Freudian slip interessanti. Mela kontinwità għaw kompli. Le, il-kontinwità. Il-kontinuità hija Robert u Muscat. Infut, infatti għandek il-kontinuità. Il-kimera. Le, di interessanti ħafna. Mbagħad kont nisma' ħafna narrativi speċi għax jien għandi l-istess ipotezi, ovvjament, fadal biex nippruvawha. Però mbagħad kont nisma' ħafna speċi ta' min jgħidlek. Imma dak għax kellna l-COVID. Imma min daħal fil-but u fota l-tillet partit, il-COVID ma fetwax, min daħal hemmhekk u jħassar il-vot, il-COVID ma fetwax. Biex hemm ħafna minn daw l-istqarriet li m'iniex daqshekk biex ta' komdu. U jiena ċetta wara. Proprju ftit ilu hekk, għall-kurzità tagħma għamilt appell proprju ejja nitkellmu. Lil 70,000, ovvjament u sejwiġ buk 70,000, però interessanti hekk daw il-ġimgħa kitbuli 40 ruħ. Jatuni il-raġunijiet għaliex ma votawx. Il-raġunijiet varjaw għax mhux kulħadd l-istess. Ikun hemm min għax tal appjaċinu ma tawolux u bitpattija. Però tiskanta l-maġġor parti għax għandhom il-prinċipji għax xebgħu jaraw in-nepotiżmu, in-nuqqas ta' meritokrazija. Anki nies ta' mhux jiġifieri nies li għandhom ġob ta' 20,000 jew 15,000, anki ngħidlek kważi miljonari. Għandek jiena x'jiġifieri. Ħadimt ħajti kollha biex bnejt. Dal-biznis tiegħi. Mbagħad irid immur nittenderja ma' xi ħadd. Meta ġa naf l-idea out of the blue, għax tal-partit ġa se jieħdu it-tender. Jiġifieri għandek nies ta' prinċipju ta' valuri u across the spectrum. Ġifieri jiżbalja dak li jgħid għax il-Laburist injorant, mhux veru. Le, u interessanti li daw in-numri irdupjaw hemm mill-aħħar elezzjoni l-għaw. Dik hija l-ħaġa il-flash u hekk inti ma tagħtix kasa. Alright, issa ma tagħtix kasa. Jo jinda li najdilom il-dawk li ma jivutawx. Allora l-daw l-erbajn, għajt ma xaħamsa minnom, mbaħt, mwarat, imma issa li ma vvutajċ biex tagħti il-messaġġ. Imbidaċ ħaġa.
Le, anzi, pożizzirin għallar. Mela allura, issa, next step, lest għamlu, nimmin flok ma tivvutax u ma jimbidelċe, għaxek jivvutaw 100,000, jivvutaw 300,000, il-rizultat jibba l-istess. Imma jek inti dawk il-vot tijak, ġitafx inti tajt sebbajnet, taxi ġiviri, dawk il-om il-poteri tal-għaw 18 il-kandidat fil-parlament. 18! Jeda, sekk il-kwota? Ej, għakti. 3,800, 3,700. Għamil division. 18 times 3 is 54. Għamil double check ja ħġda politiku. Forse ikunu 16 minn flok 18. Muxek, ma għajna fil-matematika, għana konna namlu l-mentils, eh? Intom tal-eta ta'kom, maħseb għakontu xtamlu għom. Li foġi minuta tittamel 20 somma, 1 minute each. Kini kolkom, eh? Ima jien kontajje pali għom fiħom daw, eh? Jien asnaf xkell, jien asna insħabu għal. Jissajku, ma nistax allegatament kellna ta' jiebik. Bini għamiltu għabil kalkulator, kem jiġu? 18 times 3. Lex, 18 times 3 l-ohra. 70,000 division by 37. 70,000 by 37. Division by 37. Entet tara. Jietna ra' jek jena vantagġi għada, privileġi. Division by 3,700, eh? Mux 37. 37. Xere, għadelli di. In this guy. 18, għandu raġun. Għattara? Faqani. Faqani. Il-mentil zadum tajbi. Mela. Il-mentil għadu mux tumma tanġu. Kif tħossu il-mentil, ekk, 32 sena taqtija? Sinċerament, inħossa motivazzjoni kbira fil-ħajja. Iġvijina, il-ħajja, l-enerġija, fizikament, ovvijament, mandiġ dak li kont. Nikija realtà. Però il-motivazzjoni, kull jum, jina rajt, niprofa mwaqqa, faċan kien nisja jidu li taħħa s u najt forsi jessan, u itla, u taħħa. Ma kull jum xaħġa. Allora jina kull jum għandi isu ċarġ. Norqod billej. U isu jitċarġjani, niftaħ fis sebata fil-ħu din l-għol ma niftaħ jittam, zazdaw kibdew bxaħġa, kmini, molta d-dek tara z-zinin. Għabellax, ma jkun xem xaħġa ġdida. L-independent taħjar mil-molta, fda, mbat il-molta d-dek ikollom tkun wahda kbira, ġiviri, news. Imma fis seba night, dak tgħid li ta' fil-ġimgħa, speċjalment fil-weekend, bup, dejjem se jkollok xi aħbar. Allora ma nistax ma nikkumentax. Kataklizmu. Ma jasa tal-bira, ta' Ġenis Ketkuti. Issa biex ngħid il-verità, Ġenis Ketkuti, inkun sinċir, dejqitni wara l-elezzjoni, qajt magħha darba kombinazzjoni fil-programm ta' Endura Zoppardi, u għad li inti negattiv wis. Il-lingwaġġ tal-Labor issa negattivi, jiena tulli tal-ħbiberija, inkunu pożittivi, talmu blamme. Però dik li għamlu la fil-qorti porkerija. Jiena meta rajtet madonna, diex marret tagħmel, mallu jitbow su wirsin ħireġ kulħadd jerdew jagħmel. Inveċe dik kull ma għamlet, daħal il-kuġin, u għaltu tawbow u għamlu. Ġifieri anki dawn l-affarijiet fil-qorti jridu noqogħdu attenti għalihom għax. Kif kienet proġettata l-image, qed timmaġina xi sena ta' sessa, xena ta' sessa rovente jaħraq. U da, meta jħassra mhux normali meta tintaqa' ma' xi ħadd tan u ta' divowson diġi ġol qorti ġi. U dik tittik ma naħra fuq dina 100% ma' imma di aħbar tal-bira. Ma nistax ma tikkummentax. Għalfej ma tistax ma tikkummentax. Fis-sens li nista' nifhem jew forsi jiena m'iġ daqshekk. Għax bniedem jagħmel ħaġa normali li jintaqa' ma' ħabib kun ilu ma jara, ilu ma' doffi. U issa ġol awla huwa disrispett tal-qorti bħalma ma tilbis ingravata, rajt hemm ir-regoli fil-ħajja. Alright. Imma di u hemm regoli ma tistax tibbowes fil-qorti, jiġri regola hemm qiegħda, imma jien naħseb it's one thing bowsa. U xejn. 69, u għada, n-nbusek, muġek. Da 69 għal? Għax, l-etatija, jisena laqom. Killa l-kem n-taħaz. Muġek, xali, Arnold. Mela, emmen differenza, muġek. Jina għide, uni għanki t-nej fit-tri, showing. Bil-karattu tija, jina l-intimita nħobba intima. Sabiħ taħħa, u it's between two. And that's it. Di konservativ. Għajn konservativ. Bla. Allora jien jirġinu t-nej għoddu jitbowsu u d-dimi u fuq il-bass u fuq xkull. I think it's showing off. Imma dak karattu tiegħi. Or just an excess of hormones. Or it might be just a natural instinct li jimandix. Għasma kellek, għasma ta' konzajrek dil-kirba. Jien ħana l-libidinuza.
jinnaseb il-kilba li bidinuża japarti minn natura tagħna bla ma rridu. Hija l-bioloġija. Il-bambini whoever ħalaqna hekk. Fatt jingħid xi kultant il-bambin kattiv allura joħolqok ċertu pulsjonijiet erotiċi. Mbagħad jgħidlek li dik għadnub, dik għadnub. Kif jiġri dik għadnub. Però ġifieri bħal kulħadd kelli, però jiena sakemm kelli 18 qatt ma ħriġt fil-għaxija. Jien bdejt noħroġ wara 18. X'kont tagħmel? Kont ibaddar. Mitt kont telefon Water Polo? Water Polo, bil-futbol, baddar. L-oħrajn jitilqu jiġu mill-futbol ta' 15 u 16 kelli 17 18 ħajmur jintaqgħu ma' tfajla. U jiena mmur id-dar. Għax kelli kompleks ta' adolescenti tal-ponot. Kon naħseb li n-nisa jitqażżuni. Allora kon baddar, u qed naħseb ponotin, u baċċu, għodim il-mera, mis-siri għajli xetta, menem ġew, kummina li qed nagħmel min jaf xiex. Kon għedna fas il-ponot. Tissaffa. U ma rridx noħroġ għax naħseb li daġi. Imma, ġifieri, le. Li huwa interessanti fuq di ta' ġeni speċi tal hija tipo din il-maġistrata jew x'inhi hemm ħalfa. Maġistrat. Maġistrat. Il-maġistrat u xorta jisma. Tant she jumped to conclusions. Tant id-deċizjoni ta' li titfa' mistoqsija fuq il-kapaċitajiet deċizjonali tagħha di. Jiġifieri di li taqbad speċi l-evidenza li rat, ma di kien hemm l-evidenza li hi kienet xhieda tagħha prime witness kienet di. U mhix xhieda tagħha stess, ikkonkludi mhux alla xi ħadd, ikkonkludiet minn dak li rati li di kienet qed tintreda fl-awla. Li Milli għawek irrit il-verifika, di għalet għagġenis katkuti, il-magistrat ma għalet li għalet li sib il-quote għalet. Ejba, li għekki, semmejta il-kelma. Li għahbar minn għatma kienem xisima li għamlet ek fil-għawla, imma ma doffi. Inkwetanti li xaħat li supportat ju da xorta ta' da xorta. You are worse than the worst whore that has ever appeared before me. That is però quotation in għagġenis. Ġifiri, għat irridu naraw, ma nafx, mi naħseb li għalet il-verita. No, uħreċna għabbarra, għan naraw, mela. Ma mux ferita, dik il-tistaddur, tistaddur. Is-sidġu għandu, le, is-sidġu għandu r-roti. Isma, she claims the magistrate said, Arnold Wright, again, 2-0. Mela, Mela fikon, insomma, li għat inkwitani li xaħat li għanna jubboġi wara dak il-sidġu jara xaħġa, jekk verament għaleta sa kif għan ipruvaw għadik il-ħagġa. O le, dak le, dak inkun għem trans, ek kienet dit is-seduta għandek suppost kollox. Tape u transcribe. Jekk kienet, jistakun li għak kienet għadam għabdiċu għad, it's not an official thing. Ma nafx. Interessanti, xaħat mbara jaff, għandu dan iktar informazzjoni minna, xaħat jistaj il-li kjaħilna. Għadam għabdiċ. Għajtu, miki. Mela, tista' titbogħu isu. Għax is-sport ma tiżistix inda. Mela, ma fej konna, aħna konna nitħattu fuq il-bows. Le qed tippunta li l-iskrin reġgħet għadel. When asked to explain how and why she called a lawyer a whore in open court, the magistrate said, I don't care, I cannot give interviews, what's your name again? So I'll tell the Chief Justice to take action. Dak hu ħażin. Naħseb għandha raġun li tajt I cannot give interviews and so on. Għax dik naħseb suppost fl-etika tal-imħalfin il-maġistrati in teorija suppost qasim morru receptions u ħafna minnhom ma jmorrux. U tiġijiet, eċetera, biex inti ma tkunx influenza għax inti fil-ħajja. Inti tista' tistidni għall-mamudija tat-tifel. U 40 sena oħra se tispiċċa qudiemi. Mbagħad xi ħadd jiġi, dak kien ħabib tiegħu, stinnu għall-mamudija. Jiġifieri dik naħseb għalhekk tajjeb, imma li mbagħad ngħidlek minn dik il-pożizzjoni isma' tindaħalx anzi tieni ismek ħan irrapurtak. Allora that's ġifieri qalt li ħadd irrapurtah il dam minnu għax mar kontra l-etika tal-qorti. Ma nafx jien, da ġurnalista jistaqsi. Il-ġurnalisti jistaqsi ħajfittex il-verità, irrid il-versions tagħha. Isa dettajlu dispjaċini ma nistax intijilek għaliex jiena marbuta li ma nistax nitkellem. Imma mhux imbagħad ngħidlek anzi tieni ismek għal ir-rapurtak jien naħseb dik il-parti għażbar. Kienet eżaġerata. Għax ġejja minn maġistrat, persuna ta' potenza, persuna ta' qawwa. Kieku ġejja minn ġewwa tal-grocer.
tajtu hija, id-darba li jmiss, flok il-perżu tiqed li biċa mortadella biex battijiet. All right, imma mħallef meta nitkellmu fuq il-ġustizzja, suppost ġusta ma' kulħadd, ma tistax tibbuli jani u teddidni, naħseb jien ta' tajni għal klijent, x'inhi m'iniex avukat jiena. Skont il-loġika tiegħi. Le ara jekk ma nafx jekk inkissret xi regola nassum li tista' tgħidlu isma' jiena nirrapporta jekk xi ħadd mar kontra l-etika tal-qorti jew ma nafx ara. Imma jisu bil-mod li ma nafx, jisu dil-ħaġa dak is-sentenza ma ġiraġ f'vakuum, ġrat ukoll fil-kuntest li di allegatament qalet il-ġenis aħba. U jisa spexxa ġala tidher pjuttost aggressiva. Ma ora sal-ħannu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Isma, ma ħalqbad minn fejx taqma' qbad miegħek, imbagħad forsi nerġa' nitfaċċaw x'jont. Dal-aħħar reċentement inti kont qed tikteb ħafna fuq dal-każ ta' Josef Galia. U kont jisa qed taqbad biċċiet differenti ta' l-istorja. Kont kif irrapportati fil-medja Maltija, fil-medja Taljana, minn sorsi tiegħek. U mbagħad iġġannathom flimkien biex dak li jkun spiex ta' investijat. Eżatt, jista' jara stampa naqra iktar ċara. Eqen bdew minn hawn, tista' tiena naqra dak il-proċess, spiex daw il-puntati kollha jgħin ngħidu fis-serje Josef Galia. Kif fassaltom? Ovvjament, dina ħarġet out of the blue. Li, b'storja fit-Times, li mal-ewwel ġalitni l-suspetta. Ġifieri, kif dal-bniedem kellu mandat arrest mill-Ġermanja. Li mbagħad ma konniex nafu, ma li mbagħad skoprejna li kien ilu hemm sena u nofs. Li l-Pulizija Maltin u l-AG Maltin ma tawx kasu, ġifieri kien hemm xi ħadd li b'xi mod ta' xi jordni lil xi ħadd biex ma jitniżilx, għax dan hemm mekkaniżmu European Arrest Warrant jidħol f'tipo ta' computer bejn il-Pulizija tal-Unjoni Ewropea kollha. Is-sistema jisimha Sirene, SIRENE. U jiena minn ġo Ruma jew minn ġo Ġermanja, minn ġo Franza nikteb nagħmel notice, ngħidu għar nitkassola nfittex mill-Pulizija Ġermaniża. Dai mura kulħadd jiġi rreġistrat u kull pulizija ta' dwana li jaqduh, mbagħad jitellaw il-qorti ta' dak il-post biex mbagħad jiddeċiedi l-maġistrat jew l-imħallef hekk jibatux il-barra. Da għallaj birek ma sarx. Ma sarx dan nidem qatt isifer, eċetera. U però ġietu ħażina li nqabad l-Italja. Again, meta ħarġet in-news kull ma kien hemm inqabad l-Italja. L-ewwel waħda. Mbagħad ħareġ inqabad Brindisi mill-Polizija Ferrovi di Stato. Stato Gwardja di Finanza. Il-Gwardja di Finanza, sorry, għax terġa' ħawwata. Il-Gwardja di Finanza. Il-Gwardja di Finanza ġifier il-Pulizija tat-Taxxa. Li ħafna drabi jkunu fil-airports. Okej. Għal dawk ikunu jaraw li ma tkunx qed tesporta l-flus. Issa mbagħad jiena għandi kontakt ġurnalisti Italjani, niggugli nfittex il-gazzetti Italjani. U skoprejt l-numnam, għan, ġividad mal-ewwel artiklu, għan ma kienux il-Gwardja di Finanza imma kienu il-Karabinieri. Tu mhux veru qabdu Brindisi Airport, imma qabdu ħan tal-Albano fil-agriturizmu tal-Albano ċelina Dan Marco. It-tielet artiklu ħareġ li kien ma' Joseph Muscat, fil-kumpanija ta' Joseph Muscat. U allura hemmhekk mort infittex id-dati u skoprejt li dik id-data ta' 16th May u għal-birthday ta' Michel Muscat. Li normalment jisifru f'dejjem xi hotel ta' ċertu lussu, ħafna drabi b'xej, tipo meta marru Ruma, tal-Global Capital, mad-Diz, ħalsulhom huma, jiena tħadd booking.com biex tibbukkja għal ġiex adulti u ġiex titfal, 3,300 a night kien. U mamlu 5 nights. U rigal. Għax il-rigali, għallaj birek, jimbis ma nċivi għonġa. Imma so. Jgħamlu l-ubirra dal-raġel, ejja. Imma, u allura, mbagħad skoprejt. Mbagħad skoprejt, mela daw kienu, mbagħad tibda taħdem. Mela daw marru għal-birthday party.
Un basko prejt li... Birthday party taħ fil-16, probably. Muma... Li għaldik il-ħabta. Il-16 tu għal-birthday ta' Michelle. U uġi arrestat il-lejl ta' bej il-14 tu l-15. Ovvijament, ek telaw erbatijimu. Issa... Tinsix, il-Brindisi jaħdmu il-Ryanair. Tittara, dak il-jumej, jidir li tlita u l-ġimax morti. Kubirazzjoni, tlet-ġimma ta' bel morti l-arkivi, nfittex. Nfattik kibġi x-artikli. Hopefully ħoġu sena d-diela. Dwar letteratura maltija u l-istoria ta' Malta, l-arkivi, ma' morġan ta' l-banu. Mbagħad tiskopri li il-girlfriend ta' da' Josef Galia hija l-personal secretary ta' Michel. U allura tifhem għaliex tela. U allura mbagħad li joħroġ Joseph Muscato jgħidli ma nafux. Da, minnu da. Ma nafux, m'għandix naqsam miegħu. Ma daf il-tfajla tiegħu. Ija ila mal-mara tijak, 10 snin almenu. L-ewwel personal secretary bħala first, bħala l-mara tal-Prim Ministru. Issa fil-Marigold. Iġviri, anyway, all right. Umbagħad. Hawnhekk tajjeb nissottolinjaw, miskin l-sfortuna eżaġerata li Joseph Muscat għandu bil-ħbib. Iva, beżjuglu. Stja Keith Conrad, dak li Ranjana, Sadir. Stja dejjem bil-ħsieb. Għandha dik il-kontinuità, anki għabela, ma jiċċajtax. U tal-qasab, u tal-kidnapper, u tal-maksar, għallaj bire kolla daw bximot, kellom ġabsu, fl-antik, fl-modu, għaxin ma nafxie, jina ma nafxie, jina ma nċertali, jina ma sakjen ma nafxie, għaxin, stajkun, xaħattu fili xie drink, ximkien u kun u koll. U mandekx memoria? Le, man kux taħminu, ġiri tkun fil-bbal, u fda għada jġik drink, għaverna. I did that for you. I know, thank you. I'm going to have me know. I said, I can't show you the kind of story, you know? We have a country yet for a weekend break, Malmara. I'm not bad. I'm not going to stay here. I'm going to tell you the news. I'm not going to tell you the private message. Isma, taf minn kien hemm jew hemm. Il-1010. 1010 xiġifieri. 1010 xinu? Il-1010 għalhekk wieħed tal-SAG. Ċismu polizija li l-lum u għampiegat fil-security tal-ambasċata amerikana. Mela, għet jiddefendi art barranija. L-ambasċata amerikana is American territory. Right. In Malta. Ma dakin holiday ma Muscat. U mal kruk infittex ma l-Europa kollha. Josef Grek. U mbagħad jiktiblek ma manda ta' Amanda mini. Amanda hija. Ta' Security Services Maltin. Surġent, il-polizija li qiegħda fis-Secret Service. Da verifikat, da kollu verifikat. Verifikat. Jiġifieri aħna qed ngħidu. Li daw kollha kienu fil-grupp ta' Muscat. Jiġifieri allura kien hemm fil-grupp ta' Muscat kien hemm Josef Galia li kellu l-istorja ta' snus ta' dalli fit 2013. Li qiegħed fl-istorja ta' il-Ġermanja ma' Germanis li miet ta' 38 fiċ-ċella ma jafux kif. Serb. Għal-Malta. Mur li għazla, Kroatia. Min għafna. 13%. ċiżek li t-ferra, ferra jena ma kanċi. Niktar domestikat. Mux għamallu bħal. Mittem finu. Iġi fuq il-Bużani. Mela, le, allora da, jina sepp il-Ġermanizi għati fitxuħ, imma ħna ma konniex nafu għal-sena u nofs. Għalix, da kienem kumpanija jisima Bet 60 o Bet 90 Sports. Bet 90, ija, niftakar għal Bet 90, ġunkin. Bet 90 sports. Bet 90, Bet 90 kien. Ta' wieħed Ġermaniż. Li daw is-suspetaw li huwa money launderer. Kien qiegħed jidaħħal il-flus, juża il-betting biex il-flus maħmuġin jiġu mnatfa. Insomma, da' arrestaw il-pulizija Ġermaniżi, insejt ismu dal-Ġermaniż, u miet fiċ-ċella ta' 38. For unknown reasons. Ġi arrestat ukoll wieħed Serb ta' 34 whistleblower li kien se jitkellem fuq
ġara. Mux il-blower. Li weta 34 li kien se jitkellem fuq x'kienet jiġi f'dil-kumpanija. U damit ukoll in mysterious circumstances ta' 34 sena. So, das Serb. Das Serb, ma nafx jismu ukoll fuq. Ma Lenhof huwa Serbi u Ġermaniż? Le, Ġermaniż, Lenhof. Lenhof il-Ġermaniż. Yeah, the last time a whistleblower spilled the beans in the case of Lenhof, he died just after he was to testify, just before he was to testify in court. The police said the death was a result of heart failure, even though he was only 34 years old. Għamiltu r-riċerki, mela? Għalet, namluħom, aw, real time. Għat li għadin. Mela. Mela, għandek datnej. Issamba. U għalja kif jitħol fija l-istoria. Li kif, midu daw. Il-kumpanija, l-owner spiċċa Josef Galia. L-owner, jow? L-owner, jow director. Sidu, jow direttur. Issa daw jinaħal manħal. Le, il-propietari huwa l-ultimate beneficial owner, huwa li kollu shares fideħ u jisajħu li lu l-ismanu kol fideħ. Dak jiġi l-owner. Mela, u mbagħad id-direttur huwa dak li spiex ta' ħafna drabi daw id-diretturi fil-verità, għax ikunu direttur xejn għax ikunu frant bħalma kienet. Dik x'kien jisimha? Min ejja? Jacqueline, Jackie Alexander. Kont ħanreb baktieb issa. Ta' Jorgen. Le, ta' Konrad. Le, ta' Konrad, Jacqueline kellha xi 4,000 kumpanija, kien dirtiġ ta' xi 4,000 kumpanija. Ma kien jista' tikteb ta' Terġa. Ġifieri, mela, qed ngħidu Josef Galia meta mbagħad mietu daw il- Dawn it-tnej. Dawn it-tnej spiċċa d-direttur tal-Bet 19. Is that correct? Allora jien nissuspetta li l-Ġermaniżi fuq xi ħaġa jekk iridu. Sewa, sewa. Ma dak suspetti għaj. Issa mbagħad jiena skoprejt ukoll imma nsejt x'ismu. Li hemm involut anki wieħed infittex mill-Ġermaniżi dwar da wieħed mill-Kosovo. Nsejt x'kien jismu. Fittix ta' Malta u nsib li da' dar al-Kosovar flimkien ma' Josef Galia għandu tlet kumpaniji. Ta' Malta. Ok. U waħdu għandu tnejn oħra. Kollha in dissolution, ġifieri dak ifisser li mhux qed jaħdmu iktar, imma xi f'daw l-aħħar ħames snin, xi mument jew ieħor, Josef Galia u dal-Kosovar, imma kellhom three companies fej kienu together directors, jew legal representative u director, insomma, eccetera. Ok, mela, Adel, Google Josef Galia Kosovo. Jek jieġbok. Anki, jinta seni problemi, la kiku taħdem. Insomma, eġifiri, hemm di taħwida. Ma dal-Kosovar, għalfej inkwetak, Mux inkwetak, dak kellu xasa ma dil-kumpanija tal-Ġermaniż limit, tas-Serb limit, ta' Josef Galia li. Qed tifhem. Kienu kollha b'xi mod. Infittex mill-Ġermaniż ukoll. Ok. Alright. Daqshekk. Issa x'hemm mhux m'hemmx x'ħawdu bejnietom daw, jiena ma nafx. How the cookie crumbles hija. Dik hija. U qed għadu rid jara. Ġifieri bħalissa mela aħna qed ngħidu bħalissa Josef qiegħed l-Italja sa fejna fuqha. Mill-informazzjoni li għandi l-lum stess, aħna di meta se toħroġ mhux. L-elef fadilha għandna ġematejna se. Mela ma jistax ma le ma llum id-data hija. Għada se toħroġ storja l-Italja. Għada toħroġ storja l-Italja dwarha. Yes. Illum huma x'inhu sittax? Illum is-sitta. Għada sbatax. Għada sbatax. Kif toħroġa? Ibad lill-kopja min se joħroġa. Ħareġ il-ġurnalist Taljan ġifieri. Follow ja. Sissa għadu hemm l-Italja, informazzjoni tiegħi hija li l-Gvern Malti qed jagħmel minn kollox biex ma jmurx il-Ġermanja. Għax din interessanti issa hawnhekk tibda hawnhekk jibda naqra biex ta' jiena dik ir-rabja tiegħi. Il-komba hawnhekk tibda ta' pulizija li jagħmlu li din ma naħfirilux il-gafa jew ta' taħtu l-min għamilha, xi ħadd irid jieħu responsabilità. Għax daw x'għamlu minn għalihom il-makakki. Mela daw. On the 28th of May, ħarġu l-istorja li Josef Galia ġi arrestat. U li ħareġ mandat tal-Pulizija Maltija għalih. Imma Josef Galia ma qalulniex li kien arrestat on the 14th. Mxek. Mela l-Pulizija Maltija għamlu sena u l-ofs. U anki l-AG mill-lider, mill-ismajt. Imma s-dik s-sena dwar li ktar tard. Il-Pulizija Maltija zammawna sena u nofs. Ma nafu xej fuq Josef Galia, u Josef Galia jsifer, u jiġra jiġi,
u jisifer ma' l-Prim Ministru u jirġa jiġi, ma' nafx sifir xiktar, d-darba ma' ġiġ l-ura, imma sissa. Wara li daġi arrestat, almenu ġima wara, il-Pulizija Maltija toħroġ mandat ta' kattura Ewropew għal Josef Galja u jibdew joħorġu f'daqqa waħda. Il-ħmiġ kollu li Josef Galja u akkużata u Malta. U se jnaħħulu l-licenzja biex jagħmel biex jaħdem iktar u dawk kollha li applikaw tru Josef Galja llum ħarġet 35 kumpanija dawk ma jgħoddux irdu jerġgħu applikaw. Dakoll, allora inti sorry, hekk daġa arrestat. Għalfet toħroġ an arrest warrant. Divela interessanti. He's in jail. Issa di fil-fatt kienet tkun mistoqsija tiegħi meta qalt li mela inti qalt li aw guys it fuħ dal-ultrasound. Mela. Be inti qalt li l-arrest ta' Josef Galja sar bej l-14 u l-15 ta' Mejju f'dak il-lejl, f'dak il-lejl ta' bejniethom sewwa. Issa inti ċert li l-mandat inħareġ wara din id-data għax jien biex ngħid kollox qabel il-podcast. Sewwa. Bat il-brandi naw pizani. Imma għalli dal-ħodu batlu għalli it's being processed għaw jux. Għalli isma tin wahda ħanarek bat il-xlura. Ma taħħareċ. Xiluwa? Ma taħħareċ daħta ta' ma taħħareċ il-Malti. Le, ma taħħareċ. Imma tlaptilu, tlaptalilu, tlajta l-ohra u l-signora Bartolo. Ġifiri. Li, insomma, toħdu il-communications u kol. Imma t-nejli u ma għallu li speċali l-affari jettiġi proċessata, għaw, l-rikjesta tijaj jettiġi proċessata. Sata, t-tadim il-computer, għanarek forsi. Acknowledgement dak jajdu l-ubim. Anki jieme ta' niktiblu l-komissarju, demek, noted and it's being protest. Ah, li, għaw, għandi t-wagġi. Għandi t-wagġi barra, mena. In short bullshit. Mela, dear Mr. Malia, kindly note that in view of ongoing investigations, it would not be prudent to give any public comments at this stage. Thanks and kind regards. Gordon Attart, ma dat ma tajt miħu. Dawu ma li standard answer, seta jgħaj like for commercial reasons, confidential, commercial sensitivity, ma li stax najd lek. Yes. Il-realtà li dal-mandat tal-Malta ħareġ wara li kien arrestat. Diġa. U dini, għall-ewwel jinet tara daqsxejn da biex jgħidu għax m'għamilna xejn f'sena u nofs. Allora ta' parsi issa ġie arrestat għax ħriġna aħna l-mandat. Taħseb li għalhekk biss? Le. Ħanaqilhom potenzjalment. Le, llum ħafna ara għalhekk inkazzajt u ktibt l-ombudsman biex investiga kemm il-Biżani u kemm mhux il-mama, ma naħseb li mamhom daħla milli smajt x'ismu l-gafa, għaliex? Daw ma jididux li jaqa fidej il-Ġermaniżi. Għaxekki da ġi arrestat b'mandat ta' kattura ta' arrest Ġermaniż. So. Ġi l-Maġistratura Taljana kieku kienet plain sailing. Kienet tajtaw talbuħ il-Ġermaniżi, hemm grounds li nibatulhom iva jole. Punt e basta. X'ġara issama u l-naxar. Il-Maltin billi batu il-mandat ta' arrest, arresta il-Maġistrat. Ġaj, daġi jarrestat fuq talba ta' Ġermaniżi. Imma anki l-Maltin qed jitolbu għalih. Għax damel il-frodi u dan għax issa tiżidulu l-affarijiet. Il-kapet akkuża. Allura issa rridu naraw se jiddeċidi l-Maġistrat għalihom fejn jibatu. Jiena ngħidlek min jaf x'għaddej bejn Ian Borch, Di Maio, il-Ministru tal-Foreign Affairs Taljan, ma nafx hux għabela, Ministru tal-Ġustizzja biex jagħmlu pressure biex jiġibuh Malta. Għax daw qegħdin, skużani l-espressjoni naħseb bil-bolma saqajhom. Għax da Josef Galja naħseb għandu ħafna xi jgħid fuq il-politiċi. Għalfejn sirt patrun? Sirt patrun, għan biex tara ġandu xirot nejbirra, għemmin għad diffiċli, so I figured out li 5 euro mat nejbirra, so you know it. Poddati bħal dawn, bżonnom li s-suqħieles mhux se jħallas għalihom u probabbilment laqas il-gvern. Allura xi ħadd irid ikun. Xar ta' sħubija jiswini ftit żgħir iktar minn kafe, wieħed minn barra, però fuq not iktar ħanejdu hekk serja. Għax nemmen li l-podcast joffri pjattaforma ġenwina u sinċira. It's a good podcast u kont bdejt nara mill-bidu. Kien hemm il-podcast ta' Marka Milleri, kien maqsum fit tlibbiċċiet. U t-tlet bieċa kienet fuq Patreon biss. U nakkien biex għed il-verità l-axħar imbottatura li kien libżon biex nidħol bħala patrun. Umbat bqajt hemmhekk biex il-kontenut esklusiv li minnu għal patrun huwa ta' valur verament għall-flusek. X'kultant jgħidu xaġa fil-podcast tkollhom qabel u ma jraw wara fuq YouTube u jgħidu ma kif kont taf. Naħseb li l-pajjiż għandu bżonn dak il-fertilizzant li qed jitfgħu dal-poddati għax hawn li x'fa tremenda. Isu kien hemm ħassejt il-bżonn.
li ikunaw komunità li tisma mux biex tirrispondi imma biex titallem. U għanna bżon naħseb nitalmu nisimaw biex nitalmu mux nisimaw biex nirrispondu. Affarijiet bħal ma jagħmel John li kollu nies li actually qed jgħinu dan it-tip ta' proġett it's an actual need biex affarijiet hekk actually jirnexxu taf kif. Is-sodisfazzjon tiegħi hu li tajt għal xi ħaġa li toġobni minn jeddi. Jien nibżali daw qed jibżaw bis-serjetà li jekk da jispiċċa f'idejh il-Ġermaniżi iparla. U jekk iparla, jibda jikxef in-nies. Allura jagħmlu minn kollox biex minflok imur il-Ġermanja, iġibu ħaw. Imur il-ħabs, mbagħad forsi ħel 4 snin suspended sentence, jien naf. Imma ħaw, ħadd mhux joqgħod jinterrogah. Għax it-tattika fil-pulizija sfortunatament u gafa ħilet mi dawn. F'dan għajda. He let me down completely, jina tajtu sena u nofs. Għax derb nidem serju, derb nidem tal-affari tiegħu. U li qed ninnota l-pulizija meta hemm krimini komuni. Xi ħadd qatel il xi ħadd. Mal-ewwel madof wara ftit. Jiġi Brandon Pisani fuq television taraħ ma' ġurnalisti. Jgħidlek minn qattra dem, indunajja dik kienet qattra dem tal-vittma, kienet qiegħda fuq l-adba, u skopru minnu. Very efficient. Imma mqatza dinja. Kif hemm politiku involut, jew xi ħadd konness mal xej. Alright? Ma jridux li jmur il-Ġermanja jitkellem u insoddu kollox. Jien nerġa' nagħti l-eżempju u għalhekk ninkazza ma gafa, inti 4 snin, 5 snin lu issa, il-maġistrat illum imħallef x'kien jismu Buġejja? Aron Buġejja. Aron Buġejja, f'tal li grant għalhekk li buħan xi sima. Efimova. U tu, Karlċini, gidbu taħġurament. Jajdu lu sperġur fil-klim tal-qorti. U għallu, għetni rakmandalek li tellaħħom. 5 snin ilu, Karlċini wadak li bit-telefon fuq Skype. Għalli għalli l-Mossack Fonseca, għallom i-grantija ta' Mr. X. Jew Mrs. X. Ġi, kif jitinterroga l-Karlċini? Da se jgħidlek, għax għalaw, bit-telefon, minu i-grant. Madonna jaddu 5 snin, u da Karlċini ma jittalaqat. Imma, you can't do it. Għax jajdu li jġib il-provi, jġib il-provi jgħet jgħajdek il-mħal il-magistrat. Il-magistrat li jistajam il-lider li huwa li jati pari, li rakomanda li jisma jissir investigazzjoni iktar fil-fond. Lill-polizija. Però għasa fuq FMOVA kien iktar jibes jider li. Fuq FMOVA kien għallon speċta di speċta zgur gidbet u għemżon n-resgħu. Kien għem speċta zawġ grani. Ma mux jgħet n-diskut u għem FMOVA iktar diffiċi xeħda barra. Imma Karlċini, Malta qed 28 km by 18 ta'. Mela, bad ħafna fil interessanti. L-ewwel nett ukoll ixtaqt is-sottolinja huwa famuża bro, famuża. Speċjalment biex iktar. Issa wara ħanti koħra b'naqalu mija lex toħda dadda. L-mija mela l-elezzjoni għaddit. Għadek muġuħ, għadek muġuħ. Kif jeshta? Jien muġuħ xi. Kuntent ħafna nsi. Istijanti grafi daqsi, madonna, t-naqbżu kullon kien. Mela, tini ċans. Mela, li kienem interessanti li fl-artikli li bidew ħirġin dwar da Josef Galia, li dejjem beda jissemma il-kas ta' CTO, ta' dak il-CTO tal-MGA, il-Chief Technical Officer tal-MGA. Zgur li biex id-devja, li bidew jgħamlu jisu, mela, xinti, jimdejt niprofa, nifem il-timeline. Fittix li wahda, CTO, MGA, Farrugia, l-maratija u s-sieskismu, meta ġew arrestati, ġissa li jattaj li tajt nidda. Qabel Josef Galia. Imma wara li Josef Galia ġi arrestat, naħseb. Eżatt, dik li nishtejna. Dik li għan tobdi tu ċekja, għax ma ċekja jtix. Meta ġi arrestati, ħeda, dar raġel tawek. X'ismu Farrugia? Jason Farrugia, daw Jason. La, isu film star madof minn daw tal Fast and Furious. Ma nafx, hemm wieħed bil-qara hekk. Meta nara ritratt tiegħu, ma nafx. Serju jidher. Le, ritratt ma hemmx ritratt tiegħu mhux. M'għax mistundi. Ma. The charges on Wednesday afternoon, ma nafx. Wednesday, what is the date? Is that 26 May, bro. Dar ara timeline. Fil-15th May jiġi arrestat Josef Galia l-Italja. U kollox kwiet, soħoltu il-PRO tal-pulizija jgħidlek,
ġi arrestat ċittadin Malti di bħalta derin debono, sena nafu xej, sena nafu dejjem, mit-maġistratura taljani għandi d-dossier sieħ, mux derin debono bissem, tam xie 11 il-mar. 26 mej, ġurnata tiġi ċekki għadam. Ju mej, għabel maħarġit l-istoria ta' Lele maċ ġurnata fil-ġima. Mux ġorta. Lele ta' mill differenza. Il-ħamis. Il-ħamis. Meta nxandru l-podcast. Għalek ħat manduna. Mela, 24, ġviri. Uġi għarresta 25th May. No, 15. Data l-Malti. Mela, faru ġal Malti, uġi għarresta 25th May. Josef għarresta 14th. Il-14th u l-15th. Uħarġet l-istoria Malta 28. Uħarġet mela, mux bisbal li bdew jgħid. Mada, mux ovvja. Jina, minix. Għalmi mux għet jifem, intom għet mux għet jġri, jow għadan opaka wasl. L-spins li jisiru fil-medja, għanet tiffidja ċerti aħbarijiet. Isma, għet nħodz il-level tal-ADHD f'dil-kamra tijola, għanti għom la' sommarju biex namlu l-affarijiet naqla l-linjar. Għatma kelli dijan, għatma mortan tabbi biex namlu. Dijan jozi għamil tilekien ta' 69, devren fiex kellhom, 69 sena, 69 ta' Arnold Cassola. Dika għajt tfisser ADHD. Meta tkun taqbes minn ħaġa l-oħra, u anke tkun naqra impulsiv, inti naqra impulsiv. Ija, le, jien kontinwament, jiġifieri klassiċi kultant naħseb inġeninhom. Għax nibda nitkellem fuq il-birra, u nisbiċċa niddevja fuq il-gambli. Eżatt, fil-fatt kont nagħmel sommarju u qed nitkellem fuq il-gambli. U jien stess ngħid minn fejn bdejna biex wasalna l-gambli. Naf, naf, naf men. Istorja ta' ħajti. Daw l-ħuti ħassa daw jaħdmu miegħi. Daw jaħdmu miegħi. Tista' timmaġna t-team meeting kif. Immaġina 40 sena ta' studenti kif ġenin. Mela, bażikament mela biex intu għom naqra sommarju linjari ta' xed jiġri. Mela, Josef Galia jiġi arrestat, ġewwa l-Italja, mu aħna nsiru nafu dwara dil-ħaġa, provaw segwu n-numri sewwa. U dil-ħaġa aħna sirna nafu dwara fit 28 ta' Mejju. Tlett ijiem qabel, fil-verità, aħna sirna nafu biha fit 28 ta' Mejju, ma u fil-verità ġi arrestat fl-14 ta' Mejju. Ġimatej qabel, però għalulna ġimatej wara. Indimitem ħareġ il-mandat ta' Res Malti. Fil-frattemp, mela, qed isegwu, right? Mela, fil-frattemp joħroġ il-Maltin joħorġu, mela daġi arrestat għalfejn il-Ġermaniżi jridu jarrestaw u joħdu l-Ġermanja. Fil-frattemp il-Maltin bejn l-14 u 28 joħorġu mandat ta' arrest ieħor. Jgħidu l le toħdux il-Ġermanja, ġibu waħda Malta, għax għal-Malta rduħ għall-affarijiet oħrajn. U meta ma bdewx jgħaddu l-naiva mal-lew, bdejna jgħaddu l-om imma leta aħna rridu ħaliktar affarijiet u mbagħad bdejna nżidu mal-lista u għamilna l-enku daqs l-ostja. Sa frattant, waqt bejn l-14 u 28 bejn ġifieri, meta verament ġie arrestat u meta sirna ħud dwaru, arrestaw il xi ħadd ieħor li jismu Jason Farrugia. Jason Farrugia kien is-CTO, jiġifieri Chief Technical Officer, tal-Malta Gaming Authority. Li kien fil-verità, jew allegatament ha f'komplott ma da l-istess Josef Galia. Sewa, li apparentament da s-sitjon insomma kienet jagħti xi informazzjoni lil Josef Galia li mhu suppost kellu jtielu, mbagħad insomma hu mhix li b'ħafna affarijiet. Fil-fatt jekk taraw flus nefas mhux ta' dil-ġimgħa tal-ġimgħa l-oħra dil-istorja hija spjegata mill-bidu tal-aħħar il-kolonna li kteb Charles. Allora qishom il-Maltin f'daqqa waħda once li dan inħataf barra minn xtutna, bdew jippreċipitaw il-każ tiegħu għaw Malta, malar kemm jista' jkun. Issa eżatt is-CTO kif jidħol fil-istorja u għalfej eleġġew li arrestaw issa miżdaq sek ċara, però lanqas kombinazzjoni. Li forsi nixtieq insaqsik, forsi tista' tieni teorija tiegħek hija. Jekk dan Josef Galia huwa daqshekk viċin in-nissetana tal-pajjiż tagħna sewwa. Da kien jaf li kien hemm mandat tar-rest Ewropew fuqu. Min jaf? Dak ma nafx jiena kien xi jaf. Li kien viċin da li b'xi ċertu mod biex da spiċċa konvolt f'tasnus fil-2014. U da kien inqabad iġi b'ċikka, eh? Inti tervistajtu Kessler, ma nafx semmi għalik xdi. Istja f'Josef Galia ma tħalnix, eh? Le, għax Josef Galia kien marġinit. Josef Galia, ma għabbaċax għanħabba. Josef Galia kien hemm avukata Maltija. Li kienet l-avukata ta' xi Swedish. Ma nafxix. Tal-Swedish match, Gail Kimberly. Insomma, għaxħet ta' se nitħlu issa dejjem f'daw l-istejjers
ta' 69 ma Madrid, dit politika l-ħin kollu ma' nabxie. Tiftu partit ta' 69. Le, ma' jesu dejjem hemm ħafna sessu politika. Nmorru fan kienu. Sess politika, finanzi, poter u business. X'kienet dak il-massima? Everything is about sex except for sex. That's about power. Ma nafx minn għalma. Anyway, allora li ġara da. House of Cards. Kessler, li jint intervistajt, rrit jinterroga l-dil avukata. U maġiġ Malta, u ma batirix mandat, ma għabdax minn qabel għala ġej, seniġi, mar il-Portugal. Kien jaf li sejra konferenza. Tan ma nafxiex. U mar intervista. Bla alla rida, saba ek da, ġifi, għalek dik kienet wahda mill-dubjan kien proċedurali li inti ma s-saċta bħadu t-mur fuq xaħat, bla mandat. Out of the blue, p-tilet pajsu t-intervistax, ma nafx għarom xaw kessler, ma dak kien kod nattaka ħin u kol fuq di. Imsom, man bekk isiba ma Josef Galia. Le, u jistaj għamela dik il-ħagġa, naħseb għaxu jifjera stra. Idiosinkratika il-mod kif taħdem l-Olaf, għax peress li l-Olaf ma tressax, anka meta l-Olaf jinterrogawk ma jsejħu lix interrogazzjoni, intervista. Sewa. Allora hemm ħafna minn daw is-semantik, semantik. Acrobatics. Għax diħsib ta' wkoll xin ovvjament qabel ma ġiet li noqgħod mhux kelli noqgħod ħadd gost mistudja l-każ. Imma waħda mill-affarijiet li spexta tingħad fil-bidu taf li inti kollok il-preludju qabel ma jaqdu jgħidu r-ġara fil-każ. U jgħidu l-ek speċjal parametri ta' tfittxija x'kienet, u li waħda minnhom. Le, ovvjament hija waħda. Jiġifieri biex ngħidlek, Josef Galia naħseb wan kellu dawk il-da. Imma mbagħad għandu daw l-akkużi kollha, u billi huwa money launderer, akkużat li money laundering mill-Ġermaniżi u s-sekk joħroġ anke li kien jagħti informazzjoni u xek li l-min mhux suppost. Allora, whose money do you launder? Tattallab li jorqod barra fuq il-bus stop. Mhux neċessarjament. Mhux neċessarjament ma nies ta' ċertu poter, għax il-flus huma poter. Ġifier inti għandek flus maħmuġin. Fis-sens, mort restorant u ma tanix ir-riċevuta dawk ġifieri dawk huma flus li b'xi mod. Mbagħad irid inħaddimhom mingħajr ma nurihom għax hekk inħoddok 30 euro żgħu 30 euro fl-aħħar jitilgħu 10,000. U jekk ma dikjarajthomx it-taxxa. Ma tistax taqbad tmur. Anyway, jista' jkun hemm politiċi li għandhom jew nies ta' poter li daw through the gaming tal-indrangheta, ma ninsowx għax dan sejniha. Fit 2015-16 Nicola Grattieri il-maġistra għax dan sejtom kollha, għax tant hemm il-maġistrat ta' Kalabria ta' Katanzaru li qed jindaga fuq l-indrangheta. Il-mafja ta' li hija l-ikbar fid-dinja llum, ikbar mill-mafja ta' Sqallija. Alright? Kif ħadmet il-flus through the gaming f'Malta talab lill-Pulizija Maltija informazzjonijiet fuq Josef Galia. 2015. Wara sentej damel intervista mal-Gazzetti Italjani, għallhom ħanajlek qataw li qalbi. U iktar faċli li tagħmel li ġib l-informazzjoni mill-Kolumbja jew mill-Pulizija tal-Peru milli mill-Pulizija Maltin. Mela, ħanajlek kif kif taħdem is-sistema tal-gambling. Inti tiftaħ l-indrangheta, din hija inkjesta oħra. Ma jien dawn l-istudju. Jiena x-xogħol tiegħi tajb inti mhux letteratura u lingwa. Ma di storja. Imma u storja, imma di investigative method huwa l-istess. Napplika għall-politika, għaliex hemm hekk. U mur infittex, manuskritt antik. Min għand min kien? Fej kien? Kif spiċċaw? U l-istess infittex, jo fiż ullum għandek il-Google li għajn ħafna. U jien nġaħġa ħaġa bil-Ġermaniż, nġaħġa ħaġa bil-Spanjol, nitkellem mhux ħażin il-Franċiż, nitkellem mhux ħażin it-Taljan. Alright? U allura jiena naqra gazzetta Ġermaniża, ma nafx eżattament preċiż, Olandiża, nasal ukoll. Nifhem it's about Malta and about Josef Galia. Insomma, mela l-indrangheta x'tagħmel, tiftaħlek betting societies Malta. Ok? Mbagħad ikollha l-flus maħmuġin ġol Kalabria tad-droga. Tmur fil-betting ta' fejn dawli għandna f'kull raħal illum. Tmur, titħol
U tajlina irrit nilab 100,000 euro li għan il-kassola, għan il-kassola, għan il-kassola veru, mux se jkun il-top scorer tal-futbol fil-lig Malti. U għan il-kassola ċuċ, ma jafx jolli saqajħ. Apposta, dawk il-100,000 intilfu, daħlu fil-betting company Maltija, ħadet il-100,000, ħalset 5,000 il-5%, u 95% ġew notfa. U bekk itnadfu il-flus. U da, gratteri kienet jiddaga fuqek. Again, hemmhekk il-pulizija ta' dak iż-żmien ma tagħtu l-ebda informazzjoni. Dak iż-żmien kien hemm Abdilla li llum nafu x'tip ta' bniedem kien fil-pulizija, jien Abdilla. Illum huwa sospiż b'nofs paga. Sospiż hija ta' Abdilla? Ejja, sospiż b'nofs paga u l-paga dej, ovvjament. U qatt ma jtellgħuha. Ilu sentejda, sospiż, anke għalih. Hekk mhux ħatiju, kieku jien għandha l-iġvel, kissa kulmaw. Se tħallini hija kemm dender jien. Tini għattak f'qalbi mmut u mmut dil-kundanna fuqi. Jekk jien innoċenti? Dawk friski bħalħassa, no worry. Noqgħod bil-mu. Taħseb li huma friski bħalħassa, no worry? Jew taħseb li. Jiena xi kollok ġo fik ma tistax tgħid. Jiena naħseb. Tista' tinxtorok u x'hekk hemm min tinduna xi raq, hemm min xi qalu xaru, hemm min xi jsir xaru gris. Mill-alla. Lalla. Lalla. Dik kienet tajba. Bista l-konklużjoni. Biex ngħidlek xi ħajba. Kemm kienu għamlu għatajba tal-bis-serjetà. Għaxin taf dejjem nirrapporta lill-commissioner u lill-standards. U meta ħarġet li kondan mit jisab il-lalla, daw ta' bis-serjetà. U veru tħatu u x-xerjajta u da ħarġu. Arnett Cassola reports God to the standards commissioner for his connections with Kondan Mitzi. Mux kemmu għatajbi, dak bidem wieħed. Bidem wieħed, uż. Nela, mela, magna. Magna. Isma, t-swija zaħira, il-data ta' xkien ismu dal-mħallef jew maġistrat? Gratteri. Nikola Gratteri. Gratteri. 15, 16, 18. 18 intervista, ma? 18 l-intervista. Meta għalli, it is better that to get news from Colombia. Eġvri, l-intervista ta' sentej wara li talab l-pulizija Maltija biex jituħ fuq dan-nies. Mela. Għandek raġun inti. Għagħi, 3-0. Mela, mux 3-0, jien għetlek riċerkatu. Jien għakti over 30 books fuq il-letteratura, fuq il-storja, fuq il-lingwa. Tejn il-memoria dik il-ħagġa? Mux il-memoria, il-metodu. Il-metodu ta' riċerka. Le, ma biex ftakart id-data wkoll hemm element. Le, ma bil-forsi jiena qabel ma nagħmel post. Ġieli ċiċuċata, ġieli taħrab li kelma żbaljata, all right. Però nfittex. Mhux se naqbad infajjar hekk. Illum għamilt, pereżempju, illum kien għamil każ ta' Mark Camilleri u u issa l-qorti ordnat li l-ispettur Arno li huwa dak li qed jinvestiga. Tita Dafni, biex imur fitte, u dak għallu ma għaluf daw, fil-emails, ekkin xem xie booking ta' hotel fisem dal-ġiġ persuni, insomma. U għallu misma jina emeluf, għallu l-emails kolla jina li ma kellom xaqsmu ma' Tita Dafni, ma' taċ kasom, warabnijom. Għallu jina jissarit imur infitte, xie da' warabnijom. U jina suġġerejtlu, li fittex bħala biex forsi jasal iktar malaj, bħala Google Word daw, ta' fint, il-search word. Budda. U forsi jem isib xie booking. Budda. Budda, budda. Għalissa nsan għafemmu. Budda. Et jirri ti fittex booking ta' hotel. Fi Franza. Tana bieċuħra. Fi Franza, budda. Dum. Ovvjament, ma sparajġ Budda bla Doċ. Arnold Gaffa. Arnold Gaffa. Ċoja, Arnold Cassola. Eh. Lil Gaffa. Għalfej ma taħfil, fil-sens. Inti, għax kifat inti, inti fil-bidu, vera. Don't send out nofsi. Jika għandu l-istess esperienza. Jika l-istess esperienza. Ideja li dar bnidem serju. Xtaq kif għamim għal-dan bnidem serju? Għalli xek inti għandek 4 snin.
Leċi nintaħli. Forsi, forsi. Għalfej eleġejt l-dal-bniedem. Viġwi, l-għara, beda, għan beda billi għamil press conference. Li, meta tagħmel kontrast ma' Kutajja li kien qablu. Jina Kutajja laqqasna li kien korrot. Ma' li kien daċċej baħnan, ma' nafx. Mien għavin baħbu. Ma' għasja fitkellem press conference. Niftakarhom Valletta. Jitkellem iktar Valletta li kien li huwa korrot sal-mudu l-lum tal-patata. Orrajt, tal-adma tal-patata. Imma, u da, jgħet emmi. Umbat l-istoria tal-Fenek, insomma. Sfortunatament, l-appearances. Għandu mux l-appearances anka da. U l-attituni. Fjat. Kun t-saj l good boy. Forza Inter, Forza Inter. Right, imma Forza Inter, all right. Issa jinta l-juvent, mandu xjaqsa, mandu ebib. Forza Inter, imma xorta jimurru għaxxol, jgħamlu xolu. Mux għad birri ta' Handanovic, t-fistixi l-koll affarijiet. U fil-konfrontiju, forsi, ħareġ persuna serja, gafa. Meta kontrastat mal-predeċessur. Meta kontrastat jiderek, se sobriju, jgħaj ċaħġa. Plus, l-ewwel ħaġa jagħmel press conference u jgħidlek jiena mhux se nħares witch hat. Ah, tajt mela. Se nimxu. Mbagħad għandek 4 snin ta' kalċini, 5. Xej. Kellek jiena għalija, jiena wasal tal-istess konklużjoni bħalek, però għalija kien hemm terġa' iktar evidenza minn hekk. Jiena pereżempju niftakar li meta kienu nġabru tal-Maksar, tiftakara? Fil-bidunet? Fil-bidu tal-ħatra tiegħu, tal-kariga tiegħu. Mela mhux meta għalhekk kienu ġa nġabru fit-2006. Meta nġabru l-baħrija u da fuq fil-karozza tagħhom stabulhom ukoll 50,000 cash. Fid-dar tagħhom sabilhom magni tal-att tal-flus, sabilhom dat-trap li tħallat mal-ismek, ġieri daw ma kinux jafu li l-pulizija ġejjin. Differenza kbira minn dak li ġara meta arrestaw il-koħħu ċ-Ċinis, dawk li jistennew. Dawk li jistennew. U kien offrew lhom daqsxejn stretta wkoll kienu. Le, stretta m'għandhomx il-dawk sewwa. Le, projbit. Issa, apparti hekk ukoll kellek għandna f'daqqa waħda inti qed tara il-filmati tal-kasko fil-van tas-CCF diħel kordin. Tajt, nalla. Qed tiġri din il-ħaġa. Ewwel Joe Muscat ukoll. Le, ma nagħmlu dak. Aw jew l-uffiċċju fejn marru. Allora inti tibda tajt da serju. Apparti li no, mbagħad il-tajt miegħu u għamilna laqa. Fil-laqa wkoll spjegaw li naqra l-passat tiegħu, speċa dar qed iressaq kontra JPO, qed iressaq kontra Dalli, speċa kien bniedem li der ta' ċertu tal-affarijiet tiegħu. Allura speċi ta' mbagħad meta dew is-snin u l-affarijiet isom dew imutu fuq omhom speċi ta' kontra da' Dubai. L-ewwel sena. Għadu għet jistanna il-probation. Mistilek għakellu sena probation da. Sa ġunju li għadda. Dis-sena, issa laqettini sena preċis. Sawa. Għet għaj forsi ma jriċi jattakka da. Umbat għet għan istannaw l-elezzjoni. Ma dik ġakin għet id-dajani. Mux għet itella nis politiċi biex ma jimbarazzaxi la bela. Iġi firet juħlorni jitta bela. Il-kriminali għet jitilaw, il-ċismu da. Imma, ma kif immissu xaħat politiku, għallaj birek. Konrad, Keith, Calcini, Brian Tonna, Joseph Muscat, Chris Cardona. Biex, isset wara l-elezzjoni, kontet emmek naħseb politik li tajt issa Bela, għax Bela tinsiex kellu inferiority complex qabel l-elezzjoni, għax kien Prim Ministru b'zero voti ta' Prim Ministru, ħadd ma votalu, issa le, issa għandu 20,000 kemm għandu. Allura dik għattik ċerta saħ għandu ħafna iktar nies minn tiegħu. All right, għax neħħa, jankin nisi votaw, ovvijant il-partiti kun għalom votaw għal-da. Insomma, għattissa jibda jissakrifika, ġiġboli, u jinaħsibt, l-għal uħed ikun Conrad, li jissa, he is expendable, Conrad jibda u jiproċedu, u jissa jkun ukoll, għal-kemet jgħamlu oġġezzjonijiet fil-pak, għal-axxida, għal-gafa ma jriduħx, il-gafa. Barajtiex għaw f'dal-ġimma il-nazjonalisti għandhom lista ta' 80 xut. U bdew bl-ewwel erba. U l-għajda bejba tilhom le tidu tgħidulna għaliex. U tawhom l-ewwel erba' smijiet. U l-gafa qalulhom le l-Lejber ma rridux li ttellgħu.
xinni raġuni? Innaf, għax għaddejn inkjesti, u da dajem se sibsi skuza, għek tri. Għek inti għem political will, li ma tamil xaġa. Ma tamil xaġa. Għek rida politika li tamil xaġa, u għandek il-poter, tamila. Għax inti pre-ministru, u jina bieċa pesisu. All right? Dik il-realtà tal-ħajja, tal-poter, jina l-Facebook nista nagħmel biss, sissa. Għalhekk l-importanza tal-vot, l-nies jivvutaw vuċijiet differenti. Għax bis-saħħa tal-vot ma tista' mmur nagħmel mistoqsija parlament, tista' nagħmel mozzjoni. Kieku qegħdin fil-parlament jien jew tielet vuċi oħra, ma jistax. Tista' niġi hawn parla miegħek, all right, nista' nikteb fuq Facebook, eċetera. Fej bdejna, bdejna tal-HD. HD, le, konet nitħattu naqra dwar gafa. Il-gafa ma jriduħx. Però mbagħad innutajt li tleċċida oħra, inkluż Konrad, ma qalux le. Ġifieri jista' jkun li l-Konrad issa wasal iż-żmien his time to be sacrificed. Ma nafx. Imma ma jistax ikun gafa joqgħod jisterna il-John Joel Jay. Ok. Gafa, tista tipproċedi kontra minn għandi il-Prim-Ministru. Jifem, dik tista tkun ipotesi waħda, jien għandi. Na, ovvjament, ma ipotesi, mux jgħet jemmu. Nisma, ovvjament, bħalek niltaqa ma ħafna nis minn bnadi differenti li għandhom perspettivi differenti, speċta jien nisma fil-verità jisu erba narrativi li jiprevalu fuq il-pulizija, jew għalfejn mux tkollna r-riżultati li nixtiequ. Waħda hija li fil-pulizija sempliċement memx fil-korp sempliċement hemm karestija ta' risorsi, flus u talent. Qed nitkellmu dwar il-pulizija in ġenerali jew leadership? Le, dwar il-pulizija in ġenerali, għax jiena naħseb li gafa għaddi ma nafx ma fimx għalfej, jgħara, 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 għax li gafa huwa mixtri, per eżempju, ma ġerraħiex, sewa. Pero, li jasal, per eżempju, u jgħid biex ta' jien m'għandix it-talent. Jew mbagħad għandek sitwazzjoni, għandek possibilità oħra, da jista' jkun min li suppost qed jinvestka ma jibża. Jiġri jekk jiena l-istat ma jagħmilx biżejjed biex jipproteġini. Bħalma rajna reċentament, per eżempju, bil-hold-up. Le, bil-hold-up da sparaw fuq għanna 50 tir u l-eġi jippatteġġad biex minn flok biex taqbes għal-pulizija li ġiri, jekk għandek mela, għandek nuqqasta talent, resursi u flus, għandek il-problema ta' l-istat li ma jħarsekx. Emni għajdlek ukoll, u diġi li tkellim ta' ma' avukati fil-finanzi u hekk, li l-liġijiet ta' Malta huma eżiġenti. Wisq, fċertu. Tanti li tkollok provi inti li biex tkun prosekutur u li b'konfidenza ħatressa u ħadvinċi, hija diffiċli ħafna. U trid iżewweġ dak il-fatt, mal-fatt li inti t-tip ta' nies li ħatressa u ma nissetana. Jiġri The Usual Suspects jgħidlek, if you're going to shoot the devil, make sure you don't miss. Because if you miss, nifhem l-argument, imma immaġinak mela. Jekk fuq il-livell ta' leadership tal-pulizija hemm il-biża li tmexxi kontra nis-setgħa. Mela l-kun tistabbli tal-belt li ċemplulu n-nies fis-satejta fil-ħodu fl-assa għaliex hemm il-burdel ta' mużika ma jistgħux jorqdu. Kif se tippretendi li da se jmur iwaqqaf lis-sit tal-bar li huwa multimiljonarju għandu saħħa u jistieden għanna l-ċismuħa. Allora, ma nishtama, mela? Mux pa nishtama. Le, mux pa nishtama. Nasib pal kull problema li kolla ħafna dimensjonijiet. Nasib li rridu naqbdu problema. Nanalizzawum, niskrutinizzawum individualment. Naraw kemm kull problema fil-fatt qed timpatta r-riżultat aħħari, naraw li ma huma l-aktar affarijiet li huma priorità li nibdew naħdmu fuqhom u nibdew naħdmu fuqhom. Imma metodi hemm, jiġifieri pereżempju meta kelli l-Kessler hawnhekk, da minn Trento, meta kien antimafja prosekutur antimafja minn Trento ħdew l-Awstrija, baħt toħs għalija. Imma dik hija l-ġeografija taljana u li issa Malta m'hemmx għalfejn ibatek minn ħadd żebbuċ il-ħadd. Mhux m'hemmx għalfejn, imma
dik ovvjament li ilu għax meta staqsejtu fuq il-familja u hekk inkwitax. Għal-speċi ma konx nikwita da' zek, għax bejn fej konnu għotjien u minn kontet nimxi u kontet namil prosekuzjoniet kontri. Kienem 2000 mil mot. Ma dawk jaslu ta' ġivi. Jina din iftakar meta kontina fil-parlamentarjan, il-til ta' Duisberg, l-indrangheta ta' Kalabria, raħal ta' Kalabria, kienu żewġ familji mafjużi pikati ma' xulxin. L-għatlom il-Germania. Tawilom, madonna, telaw Duisburg il-Germania, marruf wieħed minn dar restaurants tal-Money Launderers tal-Indrangheta, għax l-Indrangheta intelligenti, għalhekk saret illum l-iktar għanja, meta waqal ħajta Berlin u waqal komuniżmu, it invaded whole Eastern Europe. Xraw ir-ristoranti il-pizzeriji u għamluhom pizzerija, eċetera, kollha. Praga, Bulgarija, Rumanija, Russja. And they became very powerful. Insomma, daw, to cut it short, tela għem, daħlu fil-restoran, rrrt, u għatlu seba. Eġi viri, mux 1000 kilometru da, kidem, bej Kalabria u Duisburg, 4000, jo 3000. Pero il-ġeografija timmiti għaftit, mux xej, ġviri, jek jena mort l-skola miak mort, u jek muwċek ma nafux minn Adam. Palma, jena għandi l-vantaċ, jena għandix familja. Imbili li li taddidni. U tajdin għaddim minn fuqek pal papoċċa bulldozer fuq papoċċa, jew jalla taqla ġixtiri fil-referentu tal-kaċċa, minn għaw jitħol u minn għaw joħroġ. Emmek għolli ġixti tfal. Tajlik u kull ma tajlis ma t-tifel tijak u jimur dik l-iskola, 22 Straight Street. Emmek jitti konfondi mbatt. Għalix mux inti mux responsabli għalik. Emma bat inti, ġivi, iva, dawn il-ċirkostanzi jajn. U għalek forsi jina iktar. Jibbatu li, għalma jibbabli jibbatu li l-ek, ta' 90% tal-affariet li namel fuq Facebook, affariet li jibbatu li n-nis. Ritratti għawdex, ħazzebbu, ċararaw, ħalfar, da' kud. N-nis jgħasb, emmin jgħasb, t-skanta, madonna, jgħidu li n-tman dekx ta' għamel, id-dur Malta, tiħu ritratti u da', għazan kun daffejnu l-postin, jibbatu għom li n-nis. Ma dak jibza jgħamela, għajina jgħidina, n-tenderja. Għal tal-gvern, ekk noħroġ bismi, I'm finished. Jina għandit tifla taħdem il-ministeru. Daqshekk promotions, ekk veda. Ma dik iridu naħu ħana, dik il-biża li ma tieħux il-promotion. Għaliex qed tajt il-verità. Jew għax ilix qed tikxef. U iċ-ċoko ma jgħinix, dik għadej ambjent żgħir, kulhom kien id-dinja hija hekk kulħadd jaf il-xulxin. U allura dik hija n-natura, però rridu nqawwu l-fibra tagħna, is-self-respect. Għal xand immur nittallab, jina li jawa, jina dizu, jina mela jina nil-kassola, sorry. Nipreferi nuqod bil-qalzi ta' taħt mandiċ nikol, minn immur nittallab il-ministru biex jidini ġob. Daka li jawa l-ideja ta' self-respect, ta' jidin minn ti komdu, veru, jin komdu. Minni, għatmaġ kondi dik il-kondizjoni, ġifiri għadni ma nafxie ġifiri tkun unemployed u verament bil-ġuħ li lest immur nitkarra parkubtejja u d-ministru. Jow, uddim, ċikultant, ħajari xufir tal-ministru, mill-ministru, kollu iktar saħħa. U ma tafx ġifiri li dik il-kirba sib widnej li jisimawk u jaqduk u jajnuk u jibidlulek il-traġit taħajtek u. Ħajba, li jumbat, pero jfisse dak jgħidulu il-voto di skambju italjani. Il-vot ta' nibdlew, jien inti tin il-vot u jien inti il-ġob. Nina rawa fawdex, per eżempju, le? Il-ministri daqqa waħda sitxur qabel elezzjoni il-ministeru jizdid baxar fil-mija. Nismeħu dim il-privat, eccetera. Għawdex qed insebbi, għawdex għax hija nota normalment tkun daqxie jew ikqola mill-ġa. Mela mhux ta' mistħija, iċempillek mill-ministeru ta' imbonniċi, x'għandek bżonn? X'għandek bżonn, x'għandek bżonn, għandek bżonn. 69. Ma għon bonniċi? Madonna. Aw, jabbi, mhux ħażin. Għax għandu l-poter. That's all. Dawn huma. Afrodiżjak għandek raġun. Innu tom, dawn huma ġenerazzjoni, u għandi rabja li hom daw, da 35, 40 year olds, u li kienu wizar, li qatt ma raw xejn fid-dinja. Kien dejjem imur il-festa tar-raħal, jgħodin jagħtihom il-bradella. Il-klarinett, il-tkazin, il-dani. Kif ġi l-poter daqqa waħda, 2000, kif ġi l-poter daqqa waħda skoprejna s-sess, skoprejna l-. Dan huwa sintomu tamħuħ,
Zar. Li twildu ħad-dingli u minnarem ħad-dingli ċentu ta' dinja u jien insir il-king ta' ħad-dingli u ta' rabat u l-restaurants kolla fidej il-lum il-kenveser ta' diħaj u l-kenveser liħor, all right? Jiena forsi kelli xorti ta' 20 għambat bdejt l-Italja, l-Belġu, l-Svizzera, l-ewwel xogħol, rġajt l-Italja. Allura tibda jiena ħanajlek storja ta' kemm aħna moħħna żgħar, għaliex aħna żgħar, mhux għax tortana. Imma allura ma rridx inkunu preżuntuż jiena ta' 20 sena u nofs, ħadd il-BA minn għalija sirt u mort nistudja l-Università l-Italja. U għasart on the 4th of November 1974, Pisa. Għax l-Università kienet tibda on the 5th of November. U mort il-kantin bil-lejkes, mlibes tal-komando, użaw xtrajta mant il-pikles, uġnek. Għaraj, u mmur nitħollajt, jima donna kemm għax wiex da Taljani, kolla jiklu ta' dama pala deserta. Ta' dama maqluba, u kiklu għad deserta. Għadaw xinjoranti ostra. Għabbad bizmin tal-Taljani, ma kienx ta' dama, kienet kaki. Imma jen kaki, għatma kontrajta fħajti. Jen kaki ma nafxini xaħt jaxin kaki. Lotus, il-lumana Malta, hija ħelwa ħafna. Lotus fruit? Yes, issa frotta. Infatti, il-kulur kaki, meta ngħidu kaki tal-militar. Għax il-le, imma dik nejja. Għax inti titlaqħa nejja kaki. U l-kulur huwa dak l-aħdar tal-militar. Kulur kaki. Mbagħad qiegħda fuq il-gwardaroba, aħna konna kien hemm siġra fil-hotel tagħna konna mornage room, mbagħad inti tagħu fuq il-gwardaroba u ħalhom xarej. U jisiru ħomor daqs ta' dama. U jisom ta' imma għalfejt najda di. Jimmin għalija l-Italjani ċwiċ, iċċuċ kontjent li ma konċ naf. U daw il-ministri, narom hekk, daqqa waħda mill-bradella ta' San Giuseppe. U mill-klarinet tal-kazin ta' ma nafxiex. U mill-kazin tal-futbol tajtu l-t-shirts bismi. Fuqu, daqqa waħda saburuhom. Fil-Kommission Ewropea jiddiskutu mal-ministri l-oħrajn. U f'daqqa waħda ħassuhom potenti. Imma jekk inti ma jkollokx tikber ftit ftit u tiġġestixxi il-poter. Dajjot anke għal min isir miljonarju f'daqqa. Bum! Fil-li m'għandek xejn, ma daqqa waħda sir miljonarju. Jew child superstars pereżempju jkollhom di problemi. You don't know how to handle it. Ma you don't know how to handle it, tista' tkun miljonarju. Imma tibqa u allura ssib nies jew hekk hemm miljonarju jarmuhom il-flus, jonfqhom għax iridu jidru. Għax aħna qed ngħixu soċjetà fejn tidher, l-importanti li tidher, li nkun libes iffirmat, li nidher bil-spritz, għaw bil-għuxek spritz, għallum, għuxek, ekk, nkunu kolla xismu, li kolli il-komma tat-tatu, l-bera għajt għetlek għajt tritratta wahda, ma danfej, mux għat-tatu, imma tispiċċa, il-libsa t-timmudella għal-mat-tatu, ma l-għandi tatu għaw, min għaw, saw. Il-libsa, il-komma għaw, mba taw tinqata ek. Tinqata ek, u nerġaw għandi dil-bicċa tal-komma. Tal-komma. Għalix, biex, jomkela għandi z-zokra għandi il-. Ja, spiċċa fuq il-komma. Komma, spiċċa jmija, le? Għandi għalix. Għalix, ma weġibx, mort fuq z-zokra. Biex nurik, kif? L-importanti li rajk l-tatu. Uwi, ma l-estetika mux. Ma l-importanti u kull l-estetika. L-importanti li jina toġobni t-tatu jien. Jt-onori jilek. Jomkela għandi z-zokra bid-dija manġo fija. U għandi l-libsa biex t-ħorġi. Ella, insa, da biex nasa biex nasa, mux għaxi Owen Bonici għandu z-zokra bil-tatu, imma li l-apparenza huwa l-importanti fil-ħajja, how you appear, u mux il-kontenut, jien interessan il-kontenut, eċek anke biex nġijaw, għara li tilbes, ġaketta u ingrattilu, ma da sejjer ma ġom mallijaw. Għalzi ta' taħt ikun kważi. Alright. Uġejna bil-kompromess li jiena ġejt bil-mis. Għax, anki għannis li jappoġġawni, għalihom mhuwiex tajjeb li jiena nil-kassola nider imxattar kif jiena normalment jien, kieku jiena li jiena. Isma, imxattar mhux jiġifieri mhux dritt? Le, imxattar għalija huwa żdingat. Libes, safin, ġin, zemqatta, kif nibes jien, insomma, normalment. Min għalija mxattar li maċċaġ li ma tkunx, per eżempju, parallel, perfett, insomma, ma mxie porta. Insomma, hemm imbagħad il-metafora. Inti mhux bil-fors tkun letterali, mhux hekk. Jekk jien ngħidlek inti.
Eżatt, eżatt, lej, lej. Inti Machiavelli. Lej, dik kontat nipponta. Inti Machiavelli. Lej, dik kontat nipponta. Li inti mintix kongruenti, speċta mal-mainstream kważi. Eħtet, you're off the center. Eħtet. Allora, insomma, għaxin t-simportin l-nis, għaxin da' professur. Emmin għalli li li. Emmin tibdik il-karotza, du, professur, ma t-six. Illum bli kebs broma, eh? Ma dellum xeħja, right. Għaddellum. U għaxin parkjajt l-università. Għabba l-park, biex nipark għal-bet, kif sensi, għax għakil l-orti għabba l-għawin. Iġviri, u jena da, imba, it's important. Ekt mur debate fuq il-television. Fej l-ħor ankora bil-ingravata u da. Għallu l-lum kompromess jena, bġak ma nil-bis ingravata. Le, għara, jena maddeja nixej, per esempio, meta l-mara t-noħorġu t-l-bessa biex u kolla, biex ta' l-innaf, ta' rassura taħra naqrektar b-mod espress. Daw maħwes li joġbuni. L-importanti li l-mara ma tibdix tispiċċa biex. Ma jgħid li hawn nies li għalihom l-apparenza hija l-iktar importanti mill-fatti u mill-konkretezza. Semmejt li dak il-filosofu li għal. Eric Fromm. Eric Fromm. Eric Fromm. Where's he from? He's from Switzerland. I compliment from WM. I like this guy a lot. Isma, titnodu break għasir. Emma medinom xed, xinu xaħal Eric Fromm. Emma, dak il-bello della mux diretta, il-media, dak jadullu cliffhanger. Eġi fil ġej wara. Eżat, eżat, narawkom. Edin fi theater next door fej se ntellgħu l-ewwel avveniment pubbliku tal-podcast. Se jservi wkoll għal daqsxejn ta' ġbir ta' fondi għal dan il-proġett. Aktar minn hekk opportunità biex niltaqgħu aktar mill-qrib ma' n-nies li jseguna u anke biex in-nies li jseguna jiltaqgħu xi naqa' ma' xulxin. Tajba? Bro, isma' il-barbecue nisamlu għaw. X'irtin tagħmel int? L-avveniment se jinkludi screening ta' dokumentarju dwar il-podcast li produċa Mikiel, kif ukoll Q&A tiegħu ta' Mikiel u mbagħad daqsxejn after party wara birra tlajjar sfin insomma xebba baż. Id-data hija l-ewwel ta' Lulju, kollox jitlaq fis-sitta u nofs se jkollna wkoll childcare għal min jeħtieġ. Bħalma ħafna minnkom tafu il-biljetti ġa qegħdin għall-bejħ fil-fatt ġa telqu ħafna minnhom. Jekk tixtieq tirreserva tiegħek, idħol fid-deskrizzjoni x'imkien hawn taħt, insomma hemm id-dettalji kollha, dak kollox minn naħa tiegħi, jien narakom hemm. Miki, dal-dokumentarju ħallestuhu. Biesa dak jena. Mela, merħba lura, biex nal u speċjal ewwel kapitlu ta' Josef Galia, għalkemm jista' jkun erġa' neftuħ, irriċerkajna ftit fil-break u sibna fuq il-website tal-Interpol li hu kien fil-fatt sar direttur ta' Bet 90 Sport, kien jisima, dik dak kien l-isem fl-interi ta' tiegħu. Yes, yes. U però qabel ma laqna fuq From. Sawa. Eric Fromm kien filosofu li jidli fis-snin 60 Zvizzeru li kiteb ktieb To Be or To Have. U bażikament da wasal l-konklużjoni li waqt li fl-modi sa dak iż-żmien konna ngħixu in-nies kienu jiġġudikawk skont x'int kif iġib ruħek, eċetera. Mis-60s il-qoddim għaddejna l-soċjetà li tiġġudikak skont x'għandek. Il-to have, mhux it-to be. Allura inti ssir importanti mhux għax inti tagħmel dik u tagħmel dik tajjeb u l-ħażin, imma għaliex jiena għandi karozza lussuża, jiena għandi dar sabiħa, jiena għandi l-flus, eċetera, eċetera. U jiena ngħid inżid mhux għax inti xi filosu. Li naħseb illum, u anke biex nortu ma dak li kont ngħidu qabel. Għaddejna mit to have, għad to seem. Mux xandi, mal kif nider. Il-lum l-importanti nkun li bess pulit, firmat, bil-tazzimel, jew Hilfinger, dog. Jew whatever, minn kollox, xek, u kollox Valentino, Versace, l-handbag, xismu takkuna olja, u xari blow dried, u whatever, u l-raġel bil-qara u bit-tatu. Insomma. L-apparenza. U allura rrit impoġġi rrit ikolli l-spritz, stessi kolli biċċa, enough,
Coca-Cola, Lean Society, Café del Mar, you know, and everything. That tip ta' impostiet fej il-glamour. Trit l-indis jarawk. Café del Mar, Medeja, that tip ta' postiet ek. Naħseb jien, ma nafx fil-imbaġi. Kif nosserva l-ħajja jien, jidi li emmek inti importanti. Le? Jista' jkun li tkun medium sa' mniħrek, imma l-importanti li tiqba' tidher li ġejb l-sports car, li għandek il-partner mġissem bħali, jekk tkun mara, u jekk jinaf ikun raġi kollok mara very glamour, il-glamour. U nibża li anki kabinet Malti, il-ministri Maltin, il-kandidati, speċjalment il-kandidati nisa, il-partiti qed jużawhom biex jagħtu din l-idea tal-glamour. Per eżempju, l-Labour għamel din xi ħaġa tal-lead tan-nisa. Hija ħaġa importanti li iktar nisa jkunu importanti. Però nnutajt ukoll li meta nħares lejn ritratti tan-nies tan-nisa li kienu fil-korsijiet tal-bidu, kien hemm kull tip ta' mara u kien hemm ta' kull tip ta' età fil-programm lead. Però meta wasalna għall-elezzjoni per se, għallaj birek, dak ta' ċertetà ma derux, ma ħarġux. Mhux qed narhom kandidati, ma rajthomx kandidati, imma kienu fil- u isom ħarġu biss iż-żgħażagħ, again, insomma, qegħdin ngħix mhux Malta biss, ġifieri, to be fair. Imma Malta naħseb qed intuha importanza iktar. L-apparenza anki il-Facebook, ovvjament is-social media għandhom importanza u x'hekk, li nidru fl-Instagram, nidru bit-tazzambit, niċċelebraw il-birthday. Ah, kombinazzjoni dik interessanti biex nerġgħu mmorru għall-Albano u l-arrest ta' Josef Galia. Naħseb hija l-ewwel darba li Michel Muscat m'għamlitx ritratt bit-tazzambit fil-ħotel barra minn Malta ma' xi ħabiba jew marħbib. Celebrating the birthday, quit assolut. Sgur, issa l-lumna fuori, għax li liġi arrestat għanna u sifgħalja. Xiex dinija tradizjoni annuali ta' Michel Muscat? Tara, ek ma ta' medixi, ta' mela Dajanizzo. U tikxif għallu, ovvijament, għax ġibir ritrat. Mġad murara dal-ġismu dejjem. Storikament dejjem għamli ta' dijespiex. Moroles. U dejjem, il-glamour hemm hija dejjem rridu nkunu. Infatti ma mornix għand ċelsu l-ħajbu. Jew ġewwi il-naf il-raj ta' Brindisi, morna tal-Albano. Mhux hekk. Aħna uħadna ritratti mal-Albano. Ukoll hemmhekk. Jien naħseb li l-From ovvjament kien qed jgħix din l-esplużjoni tal-konsumerizmu ta' wara t-tieni gwerra. Il-boom, il-boom. U r-rikkezz il-fijat, ir-rikkezza ta' wara tal-ġenerazzjoni ta' wara l-gwerra. U naħseb dak il-boom Malta issa seħ fil-verità. Dal-boom ta' nies li filli innaf ma kienu ma kellhom ebda mezzi finanzjari, innaf tmut in-nanna tħalli li townhouse il-gżira. F'daqqa waħda jinsir miljonarju, Inti townhouse il-gżira f'ċertu postijiet, jekk jiena f'daqqa waħda nista' nibni seba' solari. Għandna kull appartament jiswa miżerjament 200,000. U speċjalment meta mbagħad għandi l-planning, fil-planning. Resalek il-Mike dritt lejh. Meta għandek fil-planning authority, ġa naf li se jkun hemm min se jtihom is-seba' solari. Qiegħda skoprejn jew. Da bil-fatti. Il-Maħmuġin, jew Han Buttigieġ, is-CEO. Mbagħad skoprejna li dak kien pereżempju fil-but ta' Jorgen Fenek. Qed jirranġal, immaġinak, CEO qed jaqla 90,000, 100,000 għax tal-partit. Mhux għax kapaċi, għax tal-partit. U mbagħad niskopru snin wara, iċ-chats Jorgen Fenek jgħidu isma'. Jiena għamilli dil-biċċa xogħol għax jien m'għandi żmien, is-servent, l-iskjavett tiegħu. Jiena rrid nwaħħalulu l-dak portelli, portelli tgħu jiġifieri, għax għal xi raġun. Irrid noħodlu biċċa ħarta għax għandu jtini. Fittix li ftit fejn għandi nieħu. Tajt noħodlu il-mosta, nstieda kif ittixlu. Għajdu le, tħuġ il-mosta, għand sibtlek biċċart li għandu qudiem il-posta tal-ħalqormi. Il-bambini din il-paċenzja. Dan huwa il-chief tal-planning authority. Oħra, Matthew Patch qiegħed fuq il-board tal-planning authority. Inti tmur u l-graffiti morru u Claire de Bono, u Claire Bonello
ummorru nipperoraw niġġieldu nagħmlu da. Mbagħad fuq id-DB u nieħdu nagħmlu l-manifestazzjoni u jgħaddi ġol tal-permess. Mbagħad wara tiskopri li dak kien aġent tar-Remax li kien ġabih il-frattijiet tad-DB sentej qabel fuq il-plan. Pjanta minn ma ħareġ il-permess. Mbagħad tistaġi ħareġ il-permess. Tara ieħor. Mbagħad daħal buzilli soħra ta' spiċċalabs fuq ħaġa oħra. Money laundering oħra. Li Matthew Patch kien aġent kon naf, ma konx naf li bieħ l-appartamenti fuq il-pjanta. U kien parti mill-Planning Authority. U kien fuq il-din strambal kif aġent kon fuq il-board tal-Planning Authority. X'tagħna l-kollu. Dik hija strambal ovvjament konflitt ta' interess. U hija strambal konflitt ta' interess huwa pjuttost ovvju. Għalqija tad-dinja stramba. Għalqija tad-dinja demokratika. U mur il-wifen kolla. Imma f'Malta. F'Malta. Kien biex l-appartamenti fuq is-sit tal-ITS fuq pjanta? Fuq, aha. Ma jgħidx, ma jistipulax iż-żmien l-artiklu, imma the agency had been selling apartments that were part of the DB project at a time when no planning permit had yet been granted. Allora inti tara l-frustrazzjoni, inti minn għalik qed tiġġieled għamilt ir-riċerka. Biex tajt għaliex m'għandniex nibnu id-DB u mmorru nagħmlu dimostrazzjonijiet u mmorru na. Jgħaddi? Kif għadda? Mbagħad sentej għax kombinazzjoni joħroġ skandlu biżba joħorġu ċezz għax xi ħadd il-likjom ta' Jorgen Fenek. U ssib li Jorgen Fenek qed jiċċettja ma' da, qed jiċċettja għax ma jgħaddux il-mbagħad. It's a lost case. Inti qed tilapproba futbol. Fejn referi ġa mixtri. Il-lasta ġa żamlu l-egżajra biex ma sarx tiskorja fiha. U wiena tiġnielet. Allora mbagħad nirrealizza, però xorta tiġnielet. Għax kif ma ġieli l-mistoqsija. Biex joħorġu daw l-affarijiet kienu jibgħu daw unchecked. Imma x'inhi l-utilità li joħorġu daw l-affarijiet li speċta li jridu jkunu dokumentati fl-istorja, speċta huwa l-istoriku ta' ġofik li jrid juri. Li inti titgħallem mill-iżbalju li inti ma tilabix tarax l-isqalli mafjużi. Aħna iktar mafjużi. Aħna jekk l-isqalli għandhom BA fil-mafja aħna għandna PhD. Alright? Il-kontekst li għaw mal, terġaw maħar. Għax aħna tantizar. U jina l-ek jem mażonerija, jem mafja, business u politika connected. Li dinija ċara. Jiġik Joseph Portelli. Le, jisabeħu ma nistux. Ma nistux. Jiġik Joseph Portelli. Li tantu potenti da. Li jista' jilab manna dur youngsters ta' 50 sena jidħol ituh il-penalty u jiskurjah. Hemm jiena Joseph ta' ma tofx. Jista' jmur fuq il-bejt fil-50 sular u jgħidlek. Inti tagħti l-flus lill-partit. Ma tofx. Ożgur li intihom u għalfejn tihom. Ħeq biex jgħaduni. Biex ikun hemm min ikun hemm. Laqas tisti. Da legali fid-dinja normali. Imma Malta niftaq l-appier insistja jina. Imma dafet najt l-impasta spalek. Infettajtek. Taħħadija. Taħħa TikTok għalli namlu għafuq repeat. Għosbu kifet jgħallek dar għadġa. Għoti għandi ġa 1500. Jena s-tisbor. Ma naqsumx. Ule, ne. Mela. Kux paranoik. Għallina il-biza tijaj li u dan għalija jahti ħafna Joseph Muscat fuqek. Joseph Muscat kien organizzat lil kumitati tal-lokal, anki meta kien fl-oppożizzjoni, kien jgħidilhom, il-laburisti, all right, għedin hemm, don't worry so much. Araw xiridu l-azzjonisti mdejqin f'kull lokal, jibatu li l-isem u jibata li Kastilja, xi trid. Għandi bżonn permess f'idejja. U allura ġejna li basta jiena għandi kuntatt mal-poter, mhux qed ngħid li ma kienx hemm qabel. Imma Joseph Muscat eżasperadi. Ġaba norma. U normalizzajna l-illegalitajiet. Bħala bniedem li inti qatt ma kont parti minn din din duopoli. Sawa ġifieri dejjem kont barra. Anzi għalan kien propju li ndaħħalt il-vuċi għal din duopoli. Però issa issa qed tgħid li mhumiex l-istess iż-żewġ partiti f'dan ir-rigward. Il-kwantità mhijiex l-istess, is-sistema hija l-istess. Joseph Muscat, kull mamel, ħas sistema li daħlu nazjonalisti,
fil-planning authority, fil-rati, fil-ġurnalizmu, whatever, in whatever in Malta. U użom. U eżasperom sal-aħħar. Jiġifieri hekk in-nazzjonalist kien idaħħallek wieħed fuq board tal-partit. Dai daħħal tlieta. Jekk in-nazzjonalist kien iwiedek 100, Muscat kien iwiedek 1000. Il-biża tiegħi hija normalizzazzjoni. L-iż-żgħażagħ li qed jikbru allura għaliex jidraw f'dawn l-ambjent għalihom hija normali li jiena nitħabbeb mal-potenti tal-mument għaliex dak se jippremjani. U allura l-klientelizmu li dejjem eżista. Ma fejn qabel konna iduru fija 500 ittuk il-lanetta ton taż-żejt fl-ITs. Illum l-għu netlajna għall-imbejjet bit-tikketta tal-ministru. Alright? Imma għaddejna l-friġis. Għaddejna s-settijiet tal-friket u l-maref. Dawn huma koll għaddejna washing machines. Da mhux jien qed ngħidha, qed jgħidha Varis Bartolo da. Fuq sħabu. Alright? Ma kulħadd jafhom jiġifieri. Allura hekk dan huwa normali li jiena wedek il-vot għall-friġġ. Imma għalija dik mhux normali, jiena issa jew hemm isir imġieled. Rabboni b'ideali u b'valuri differenti. Outdated. Jon kella, there is something wrong. Skont biex ta' definizzjoni ta' normali ġini, jekk hija jekk tfisser biex ta' ħwejjeġ li jipprevalu fil-kultura, sfortunatament, hija saru normali x'huma pjuttost il-klientelizmu huwa frekwenti ħafna. In exchange for votes. Yes, minix għet n-negali miex perversa, miex n-et n-negali. Għara Malta legali. Li hija naħsbanka Malta tal legali. Suppost legali, ma n-negali. Imma għal xi raġuni għatma n-su su. Għina palta għafa li meta jkun hemm politika ma għatma għajbek mitlaqat. Biex mur lura għal dak li kont qed tgħid l-ewwel li spiex ta' l-importanti huwa li daw l-affarijiet nitkellmu dwarhom, nissottolinjawhom biex mbagħad nislu minna tal-ima. Ma tal-ima, fiex na inti qed tara li b'xi mod qed tittieħed? Naħseb. It's 70,000. Wieħed minn kull ħamsa Maltin jew Malti jew Maltija li ma votawx għal raġunijiet differenti li ħassu l-vot, li votaw tliet partit, li votaw lili, eċetera, għall-ewwel darba kellek qatt ma kienet di issa kombinazzjoni issa naraw tal-Ewropa hekk tkompliċi it-trend ma nafx. Imma iva, anki ma nies li titkellem, għalkemm ha raġuni differenti, hemm numru skos kbir li they cannot take this system. Li żgur hemm li jiena koll l-opportunità nitkellem ma' ħafna żgħażagħ reċentament, pereżempju mort nitkellem ġo skola. Ġolem kas insomma tal-mosta. U kelli l-opportunità insomma nuħu l-mistoqsijiet tal-istudenti. Speċa il-ħsieb li huwa komuni fosthom huwa li il-ġenituri tagħhom istra fissati fil-partit. Madonna l-mama ma tfhemix li l-Labour mhux kollox tajjeb. Dak huwa pożittiv ħafna. Ħafna huwa pożittiv. Għax jiġri there is independent thinking. Ibeżani meta jgħidlek imma nivutax għax ejju. Għax il-mama se tagħmel hawnhekk se tibqa'. Mentri meta tibda tipprotesta għaliex issa mdilt mil-mama m'għadniex iktar ifissa, jiena kif ngħid jien, il-catchment area, l-udjenza li jista' jkolli jien u tielet vuxijiet oħrajn mhumiex il-laburisti sal-mod jew in-nazzjonalisti minn ġu f'ommi. Dak jista' jkunu anki nies intelligenti, eċetera. Imma ma stax nippersuadik għax inti l-ewwel partit, il-partit Alla, hekk il-partit neordinali, lealtà, lealtà. Il-lealtà, importanti, kella traditur, madonna, f'Malta, traditur. Imma li dat-tfal qegħdin jiddistakkaw li mill-mentalità u jgħidu le, jien rrid naħseb mod differenti u jien qed nipprotesta billi qed mhux qed naċċetta sistema ma rridx nivvota. Issa tittadi għalija tittadi għal pass ulterjuri għax billi ma votajt xorta ma bidlux l-affarijiet. Però huwa pass il-qudiem. Il-biża tiegħi huma dawk li minn flok jgħidu m'hemmx tagħmel. Jħassar fejso sur kassola, toqgħod taħli l-enerġiji, għaw għal xej dal-pajjiż. Dak il-fatalizmu jbeżani, issa jien għandi tfal. Ġifieri għalija, ħajti mor less tgħixta, għexta tajjeb, mor less, għadni ngħixha tajjeb, sifer 10 darbiet, COVID permitting, 10 darbiet fis-sena.
miħu għos bil-cocktails fuq il-blat, mun namel il-riċerki, nikol tajjeb barra f-sessin, il-beach, metoġobni, nafna bina l-affarijiet. Ġifiri, jien mhux qed nagħmilha għalmin għax għandi interess, għax maġġa jkollok it-tfal. Għajna, ma madonna għandek it-tfal. Allora għalik importanti. Xorta jibqa' dak il-sens ta' fatalizmu. Min jitkellem bil-fatalizmu huwa xhieda ta' kemm ma jafx xejn fl-istorja fuq l-istorja. Għax immaġna li l-sira fl-Amerika għalu, aħna mhux dejjem taħt il-bwiet jew. Aħna dejjem proprja. Imma 98% tal-sira kienu jgħidu. Kien dawk il-2% mhux hekk, mhux dejjem hekk. Il-2% li bdew jiżiraw bil-mod il-mod u mbagħad bil-mod kien hemm reception tal-ideali tagħhom, tal-idea tagħhom, kien hemm tbatijiet, kien hemm torturi, kien hemm imwiet. Kursi ta' dita 98% hija ċifra jew hija. Hekk tit tajt 99. Ma' normal figurattiv spiex kienet. Normalment, jiġifieri jkunu l-ftit li jieħdu riskju u jispiċċaw vittimizzati. Nelson Mandela ma tantx kien hemm bħalu. Mux, għabtamet 30 sena taħjtek fħabs, ċivoli. Imma, innex jilum bil-mod il-mod jixel il-anki l-minu passif. Bil-mod il-mod. Ġifiri, jitukun ekku, l-rivoluzjoni f-Franġiża, ma bdiċ bdiet bil-intellettuali. L-ogwel, ġifiri, nis kienu għet imutu bil-ġuħ, u r-reġina Antwanetta tajdu give them cake, biex nal-għom għal-għom, ġibbel-għom il-ċirku, għamlil-għom. Għamlilhom festa, għamlilhom ġibru l-MTK fuq il-fosos. Ħalli kulħadd imur jirrokja u jisfen, u daqshekk xi purtom qatel wieħed u kisna frega, jew lili ħorsera. Importanti, morna smajna li d-doggi għaw x'kien jismu dak wieħed. Id-doggi? Le, kien hemm xi wieħed dog. Imma dak ilu li ġiet. U kien tal-qamel ukoll, biex ngħidu kollox. Le għax inti qed tgħidha x'dan li ġej 50 cent issa? U le 50 cent ma nafx daw il-mod daw jien ma ġobniex ir-rap. Barra, barra issa, d-dini, l-lex fawla mil-broġ. Għafna repu. Ma u kol jena perswas li inti għara d-tahdida għan dotri naqtin kutax. Le, ma jiddependi u kol. Xoġbok għallura, xoġbok għallura. Għek jena mural klassiċi interessan Battisti, Dalla, Beatles, sajdi daw. Le, xnajlek daw, daw non għanizgħu. Ma għamlu l-istoria. Dalla partikolarment. Tifem, testi. Kantautori, eccetera. Mina, Brian, Simon and Garfunkel, dawk inħobbu. Imma bat, taj li da, jotob nidda xej, modern, il-Madonna, l-ewwel darba li smajta, Material Girl Mallorca, 1984, għaskonda bija. Taj, inħobnis, inħobnis fen. Il-Covid fottini, bil-Malti. Tħobtu għadek sissa, tħobtu għadek sissa, sa għabel il-sa għanajlek, sa kemala il-fuego. Min kont imur nisfem waħdi ġifieri. Nili jiġi ħadd jisfemija ta' ġifieri. Imma inħobb nisfem. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Kont ngħidu fuq sfin hu. Jeħu sfin. Jena stra, iktar magbirt, iktar sirtek, stra konxu naħek fuq dan. Ma latino, per eżempju, joġobni ħafna. Immaġil, divinit prattikat fil-latino, nifem li l-latino għandu ċertu. Darba biss, ħanajdik, pruva, jena ma nafx ni koordina, ġivim semmur korsijiet. Sewa. Ma tafx ni koordina, ġismek mu. Ma tlet passi la u ġiġ passi, no, forget it. Imma darba f-Santo Domingo, Dominican Republic, 1985-86. Il-merengue, insomma, tax, kull ma titamel, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, insomma, fil-fema tijaj, un bat id-dawartni, id-dawartni, id-durintu, u ma titlaqqat id-dek, dik għalija kiena ċaġa li, insomma, d-durek, d-durek, il-merengue. Ta-mata d-durek, ta-jt kif jamil? Mux, da-bżifna di, il-merengue. Inti għandek idej tfajla f'idejk qed nifhem sejjer. Tista' tkun hekk, imbagħad, imbagħad tagħmel hekk, imbagħad tiddur hekk, imbagħad tagħmel hekk, imbagħad dawrek hi, insomma. Anyway, dik affaxxinatni kienet fin 1985 biex kien, imma semmek nasar jiġifieri, il-mikrofon, il-mikrofon. Imma joġobni ħafna il ta' joġobni tip ta' mużika li mhix ir-rap u mhix ta' żgħażagħ. X'hekk ma nafx hawn iktar illum jien ngħidlu rap. Ma hawnx kienu jgħidulu, għabi techno, ma ġurniex, dil full blast,
dum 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 rhythms, you know, rit melody. Imma merengi fi ħafna rhythm. Melody and rhythms. South American, għandek il-Brazileiro, il-Sam, imma, samba li għafi ktarija. Imma, għandek taħlita, l-lum hemm ħafna insistenza fuq il-rhythms. Rhythms, u bitam damlek widintek, ġifiri, innis, għalek innis taħrabat, taħazzebbuċ, taħsidġiwi, ma jistawx il-ġimma s-sibtu l-ħat, jisemaw minn il-ġampula, il-rulluna u ma jistawx jordu. Għalix, għax, immegħen, għax l-apparenza. Inti ma jistawx ikollok disko u laqiet mġew f'dak il-post, li inti tista' tisfenem. Min għarman semmaħal il-ħazzebbuċ. U l-rabat. U tgħu li tista teknikili. Da skemmek ma texillix għaw radio u nollu luftit, nistaw nisnu, un kanta, minn għal ma dej u tal-bib taħdejna, le? Imma le, ekk inti ma taħdux bil-karotza fuq il-front, li minn għar id-dut tinstema fonta dir. You are not the macho man. Jina sepp li jem u kol, pero... Issa jina, ok. Jem u kol, mux... nightclubs u jekina l-umirġunata raġel tal-familja, ninġabar għanna flasġa ta' bellej l-inkun jiet fissodda, nikteb un bat norod. Imma, meta kontizar, biex ta' jem ċertu euforija li meta tkun inti qalb dance floor u jkun jem dak l-istorbi u dak il-ġen, hemm euforija li diffiċli li siba b'nadi oħra. Ġri, huwa simili għall-euforija naħseb li ġej mill-violenza pereżempju. Joħdok fuq ix-xifer tal-parti primordjali tiegħek. Mela, fuq dik il-parti filosofika jien forsi nirrifjuta għaliex bħala karattru individwalist ħafna. Fis-sens, I am myself. Mhux għax kulħadd qed jagħmel hekk. Jiena Bastian Kontrario jgħidu tal-Italja. Avukat ta' xi. Għalix kulħadd qed jisfenek, jiena mela jien ma rridx nisfen għax kulħadd. Għax jiena m'iniex herd instinct, għax kulħadd mar hekk, mela jiena hekk ukoll. Imma l-inċentiv mhux bil-fors li għax kulħadd qed jagħmel hekk jien qed nagħmel hekk. L-inċentiv jaf ikun sempliċiment. Ma dik teżisti fija li ġifi ġej kolli ġa rifjut. Kun apprensif, jekk kulħadd qed jagħmel xi ħaġa, kun suspendu il-line dancing, kulħadd qed jgħid l-erbala u nqogħdu sejrin hekk. Ma karatterialment jimmux. Number one. Imma t-tieni anki fiżikament jiġifieri jiena bil-disco bit-techno ġieli kolli mmur it-toilet. Iċaqlaq l-intern sal-punt li. Li xi kultant ci vuole, ngħid għall-irwieħ almenu fl-aħħar ħlist minnha. Imma ma jistax ikun biex jiena mmur it-toilet, irid inġenġe mbagħad noħroġ ma nismax bid inti. Qed ifhem u ġew. Plus, I don't like it, issa. Imma dak jien, ma nistax nimponi fuq ħadd ieħor ma toġbux. Imma ddejjaqx lili plis. Għamilha. Imma ħallini norqos ir-rabat. Mhux hekk. Ħażiż is-siġiwi. Imma mhux hekk. Hekk għandu jkun, fis-sens li hekk għandu jkun. Però innormalizzajnija. Qed issa se nibdew il-belt issa. Sembdu il-belt, il-belt issa il-belt qed ninormalizzaw issa. Se nillegalizzaw l-illegalità. Is-solta storja għal-voti. Mela, inni ċerti stabilimenti kienu qed jagħmlu pratikament street parties sassija sa sejta filgħodu. Ma jistgħux jagħmluhom. Mela issa ħarġet legal notice li pratikament il-belt kollha tista' toqgħod sassija fit-triq. Iġbed il-legal notice, u l-sfida, mela għamu nissal-belt. Il-kunsil, l-oppozizjoni fil-kunsil tal-belt, tal-belt mozzjoni, xġara, mux tal-li ma diskutu wix, tal-li l-għada, they revise il-legal notice, bizzidu zoċor oħra. Mela nissal-belt inkazzati. Xol u Facebook issax, għax tidnuni u tħalt fiħi irrabjati, u da memx partit. Għaxek inti t-torqot. T-torqot. Ek la da velu t-kum għaxxur. Inni ma zaġi kuni kollu, kili nkollu. Għaddej. Għaxissa kollox. Tourism. We are the best in the Mediterranean. U nasib iktar minnek, istja, et immurru jisu, et narana, b'dal jetta jett inti jett iġibni fija. Jisna, et nigrad, mux nigradu, ma et niċaqal u minn populizmu.
għal kronjizmu issa, issa jisna, anka per eżempju meta tara dak li kienet jiġri kemuna, il-fat li kienem ħafna nies qabel li bdew jilmentaw u xed jagħmlu kemuna. U ħadd ma jieħu azzjoni. U il-belt issa l-istess, biex il-poplu jilmenta ma ħadd ma jieħu azzjoni. U tistaqsi għalfej, daw mhux f'demokrazija mhux il-vot tal-poplu jridu, allura daw suppost mhux qed jaraw li dan li xu qed idejja il-poplu allura jieħdu azzjoni fuq. Però hemm interess terġa' iktar ikbar mill-popolizmu. Is-sit ta' xi wieħed minn dawk il-postijiet qed jiffinanzjak. All right, il-partit tijak. Jek mux il-bodyguard ta' Joseph Muscat. Ok? Allora, kif nistajna mmur? The nine streets in Valletta where establishments can play music outdoors. Ara l-mappa, madonna. Tismur. Xinu ma dawk it-toro, Ara sib xinu ma dawk it-toro, Outdoors, eda? Da uġviri jistaw joħorġu barra u jamlu. Ġa jamlu, ħafna minnu ġa jamlu. Ir-realtà ilhom jagħmluha sena sentejn tlieta. Mela, issa ġiet legalizzata. Merchant Street kollha, old bakery kollha. Old theater. Old bakery taf daqs x'fiha int. Old bakery dik li qisha ta-roller coaster. Old Theater, Republic Street, South Street, South Street tal-Union u xejn. Issa dik hija l-ewwel waħda. Wara li protestaw żidru ftehin ora. Stja. Hekk titħol ġurnata wara jew jumej wara. Sessi. But one owner of an Archbishop Street establishment kabbarilla wahda refuted the notion of the capital city turning into a nightlife hub and maintained the comparison with Pashville was totally false. Tom Piotrowski le? Le, nara kolla, nara xinet. Muxek, nara xinet. Ma jgħu seħ otem. Nara xinet narrativa. Who opened Babel Bistro 1 year ago said it was thanks to the bars and restaurants that Valletta was what it is today. No longer an unsafe ghost town, but a place worth visiting at night. The appeal now lay in the fact that tourists could also enjoy a drink and some music, and Valletta needed this time extension. It really is at night. Kolok band? Sashin. Sassia. Mxtija, għax hemm ħafna hemmhekk residenzi hu. Qed jonqsu. Plus li issa bdew, però issa li ġralhom u għal issa jibdew jaħsbu. Forsi jibidlu. Għax bdew jgorru turisti. Għax hemm ħabba Valletta jtin. Il-Belġi di trasformata. Hemm ħafna butik hotels. Ħafna lukan diżar, eżatt. Hemm issa bdew minn ġejjaw għal erbatijiem fis-siti l-antika, eċetera. Għar jimur idur, jimur kemmuna, jkisib ma jisib xumbrella, Harbor Cruise, eċetera, mal-ġurnata, u fil-axej oħroċ jikol, u jisma daċej background music, pero mbat, nofsi leħt jimur jorqot, għax laħda fit-8, rriti u mal-għawdex, jo fil-6, ħatiġa l-bassa li. U bdew jgorru mal-management, jisma xumma madonin, sassatej mal-għax, kif jistajkun komplujek. U għerġajna, allora issa kważi qed jallejgħu ruhom mal-ftit residenti li għad fadal, anki ma ċerti lukandira tal-butik hotels li investow 5 miljoni, 6 miljoni, u daqqa waħda dabħal maġralhom. Paċevil, fe qabel kien hemm il-diskos. Imbagħad ċertu punt do jimdow jittrasformaw uħud minnhom gentlemen's clubs. Mill-Malti ngħidulhom gentlemen bl-Ingliż. Genitalmen najdilom jen. Jina t-tannittini, ma somma ħallija. Ek konna najdilom, meta konna ħnażar, ma najdilom, l-ħajja timbidel u eċet. Allora spiċċaw li minġi Holiday Malta, u spiċċa paċe vero, right, near the lively district, imma spiċċa, immaġina kien, sejrna il-fegu, ta' 65 sena, qabel il-Covid. U jieġu tappu l-lajnjati fajliet, zaħza. Hi, baby. Hey, baby. And under 65, baby. You know? Nisi dejqu. Għax jina ma di bżon. Jina nizel. Għax jit nizel taraċ. Bġi mu nisfen. All right. Inti edem. Imma taħx tiġini. Tiġbis. Għaj jina orma. Nidra. Taħj li baby najta. Kiku konna jina jistri. Għadet bil-personalità tiħaj kien min sabiħ. Imma nafli muġiħ. U jgħabdu kla branzetta. Have a drink, come, listen. No, thank you very much. U tkun edukata. Imma,
daw jiddej u għallura tal-barit. Għax ma bdawx imorru l-om il-nis. Li jiddu imorru jihdu drink. U bif min flok jispiċaw, jiġu hassled. At the end, tara hotel, ikun bena 10 solari. Ikun tgarrejt fiħ. U sta taħdeħ bni l-utnax. U jihdu l-orti, għat jispiċaw. Għax ħadlu l-post tal-garax, għadda kellu swimming pool fl-10 solar, u bista da sejtella 12, u swimming pool sejġibu l-udlam, u għahda jirrealizzaw. Dawk il-problemi kollha li għandhom il-residenti. Il-villi kellek ġi solari, u għamilt il-solar panels, biex tieħu l-elettriku. U da għahda it-triqna ta' permezz 4 plus penthouse, 5 plus penthouse. Ku kważi Malta kollha sar. U da għahda sibsu hekk, blank wall, dlam. Eċetera. A parte il-konsenturi waqt li fem, li jett ponta leħwa nuqqas kbir ta' pjanar. Għax fil-verità ara, mhix kontra l-kummerċ. Għax hemm l-interessi. Ija, u l-interessi tiegħek. Imma l-bidem intelligenti. Imma l-bidem intelligenti naħseb għandu jaraf li l-interessi tiegħek biex tipproteġihom trid ikunu sostenibbli. Biex tipproteġihom fuq medda ta' żmien twil. Dak huwa l-aqwa mod. Imma tiegħek il-bidem intelligenti. Imma l-politiku jista' jkun intelligenti, ma l-uniku għani huwa li jiġi għelet il-tlezzin oħra. U allura hekk jiena data l-bar qed itini so much, irid nakkomodaħ b'xi mod. Għax ir-resident qed dejjem għandu vot. U data l-bar jimpjega 20. 20 familja ġifieri, u jgħidilhom boys, hekk daw naħolna l-permess. Noqogħdu nkantaw fis-satajta fil-ħodu, jiena minn 20 se ninżel għall-ħamsa. Ma jew ikollok fabrika bit minn mitruħ. Dawn nafhom ta' dal-affarijiet, jgħidilhom il-boss, jgħidilhom asma, aħna jekk ma nagħmlux dilbiċċa xogħol, jien se jkolli naqqas in-nies. Akollha jmorru d-dar ara li nivvutaw għall-ġewwita. Għax inkella nirriskjaw, dak huwa għal-klientelizmu. Issa aħna żgħar, sfortunatament, allora iċċokon ovvjament il-problema jamplifika ħafna iktar. Jiena li speċa naqbel miegħek, però li nibża lek li kultant imbagħad kull min ikun irid jagħmel negozju speċa jispiċċa f'keffa waħda taf kif, għax il-belt verament kien hemm jiġifieri titjib fiha. Imma fil-sens jiena niftakar il-belt wara s-sebata billejl ħadd ma jkun hemm baħħ ċimiterju. Jiġifieri tajjeb li kien hemm dan it-titjib, imma ovvjament it-titjib irid isir b'mod sostenibbli li eżatt. Jiena dik hemm ġejġi marħa mort Korfu, mort l-arkivi, ġattini darba, nfittex dwar il-Maltin fis-seklu 19 hemmhekk. Korfu town, old town fejn qod jien, bażikament hija kollha ħwienet, ristoranti, bed and breakfast appartamenti biex jsib panajlek u expensive. Filgħaxija ġelaterija, eċetera. Però m'għandikx il-storbju enormi li hemm. F'Main Road waħda il-Main Road waħda iva jkun hemm il-baskers mhux organizzati, imma jkunu kien hemm u n-nies jisnu fit-triq, tfal sa u anke bil-bongos u bil imma m'hemmx li jinti tismaħħom minn bib il-belt. Tifimni, jkun qiegħed strada stretta u tisimgħu minn hemm. Jiġri, ċerti affarijiet tista' tagħmilhom, ma ħajn nagħmluhom b'moderazzjoni. Għax anke kif qed tajt inti, ġifieri issa ġejna f'sitwazzjoni li l-lukandiera qegħdin ħaqquha ma' tal-barijiet, tal-barijiet qed ħaqquha mal-lukandiera. Jiġri qed tkun hemm ħafna interessi konfliġġenti li kieku kien hemm naqra pjanar. Una strategija ekonomika qabel. U li kulħati rinunċi għal xi ħaġa. Jiġifieri hekk id-decibels jasu sa 90, veru. U n-nies jippreferu sa 90. Imma l-għandna problema. U hekk inti b'60 torqod, imma jiena xorta nisfen imma mhux daqstant b'qawwa daqs kemm nisfen b'90 decibels. Nagħmluha 65 biex noqogħdu forsi. You know, and it came for the bilanċ. Dak huwa l-bilanċ. Mhux le, bob 90, il-pulizija jgħidlek, sorry, ta' ma nistgħu nagħmel xejn sinjura. Jew kellha jiġi, l-għamlu mal-każijiet, iwaqfu, ibaxxu, iżgħu 60, kif il-pulizija jgħidu round the corner irġgħu għal 90. U mbagħad tispiċċa miġnun int minn fuq hemm nies jispiċċaw b'depression residenti. Għaliex ibdew jiġu trattati, isom, reġa' ċempel da, dal-pixxi plamtu.
ċimena ċaġu ħara. Għarra, da dejjem, da, fl-erba ta' tlieta dejjem, dejjem, unaħna, ċemplu l-oħna, ma' staw namlu xej. Fl-axħar iġibuk, li jinti l-maħniċ? Li this is normal. Normal li fissa tajta fil-ħodu. Għandek, decibel zolji. Jint għor, imminti għaxa antikwat, xieħ, egoist, get a life. Get a life, jajle. Part of life, sleeping too, because tomorrow I have to work. Imma iġi buq, issa skont il-karattru tiegħek. Li rita li get a life, nagħmilek hekk u nkompli nikteb. U fuxi kultant ikun qed nikteb fuq beach, f'Miami Beach, qed nitkellem fuq il-ħofra fil-Gudja li qalgħu s-siġra, b'cocktail quddiemi. Alright? U btajt li get a life, għax minn għal jaħda li jiena qed nieħu ritratt il-Gudja quddiem il-ħofra. Nkun qed mhux getting a life, mit-tel darba aktar minn qed iktar. Paddej, imma mhux kulħadd karattru hekk, mhux kulħadd għandu hemm min jaqaf depression. Għax jibda jiġi bullied out of society. Isma' inta sigwit tmur Miami Beach. No, darba mort. Ma kombinazzjoni mort, issa għax għandi l-kuġin jgħix Naples, in-naħa l-oħra. Għandu l-età tiegħu. Naples ukoll ġu Miami jiġi. Yes, imma on the other side. Mela l-ewwel dik veru impressjonajt ruħi. Li mort, la mort għamilt 18 ġurnata, mort fi frar. U l-ewwel mort 11 ġurnata Miami Beach. Qatt ma kont mort. U ovvjament il-beach enormi, blue skyscrapers isom ta' Portelli kemm ħafna, ovvjament, ma ta' Rome. Però l-impressjonanti li Miami Beach hija kollha Spanish speaking. Allura inti għandek madwarek South Americans kollha ħafna Kubani u nimmaġ. Inkollu. First language is Spanish. Li għalija kien pjaċevoli għax kont qed nitkellem. Ovvjament imdawwar stila Sud-Amerikan, bikinijiet, eċetera, il-bużil beżżul, kif ġejt, insejt li kelli n-nuċċali ta' xemx tal-vista fuqi. U kelli l-maskra fil-hotel kif waqgħu kissirt in-nuċċali fidnej. Kulħadd idur madwar ma nara xejn. Imma so, kelli nixtri wieħed għax qalu li 1000 euro, thank you. U mort nixtri wieħed ta' 20 euro minn għax-xemx, imma xorta ma narax. Insomma, imma bat l-esperjenza bat mort. North, South, East. Il-West Coast, 200 mil il-bot, Alligator area, ċef, jgħi xil-kuġin, Naples. Alligator area? Għaxem, kienet oriġinarjament, kolla Alligator, u għadhom il-lum. Għadhom il-mekki. Għadhom il-ġiħridal, kuġin ti għaxu, golf course, gated, kolla, boyot, English, rich, al-kontrarju tal English speaking. English first language. English as first language, mux in-Inglisi, mux in-Inglisi. Caucasian, iva, ma l-oppost. Ta' latino, ma għaddejna minn latino spanjol, mużika latino, kuba libre, għaddejna għal soċjetà ta' pensjonanti, signoruni, bojot, eccetera, insomma. Però fej għandek ukoll supermarket da' ma nafx x'ta' nuċċalijiet, fejn nuċċali bil-vista, bil-blastigmatic, bil-vista, fejn ġini 110 euro mbagħad, dollar. Ja, u malta ġik mitej. Economies of scale u għolla. Imma tara diff, le, għax, Miami Beach, 1000. Għalfej. Naf. Xir naġuni. Bu, ma nafx. Anyway, imma. Miami Beach dir li, speċa mil-ftit li naf dwar, ma għonċe, ma naf li kullem per eżmi ħafna rappers li morru. Għandhom ħafna dir li to be seen. E, ma jaddu lek bil. Boombox. Boom, ejba, u għol. Min kollox. Rajtu Cocaine Cowboys? Cocaine Cowboys huwa l-istorja. L-ewwel wieħed, però għax dak hemm tnejn Cocaine Cowboys. Cocaine Cowboys huwa l-istorja ta' kif inbniet Miami Beach. Kif mela Miami. Miami inbniet bil-mafja? Bil-kokaina. Jiġri bil-importazzjoni ta' kokaina. Kif ta' sir inbniet? Imma dak ngħidu Miami inti rajtu Miami sewwa. Mhux economies of scale, kollox scale. Mela Miami huwa 11 kilometers. Fair enough. Faċe fil huwa ħawan. U aw, meta tara speċa hemm xiena bdew jispjegaw kif kienu jażlu l-pulizija. U fil-bidu kienet inti tmur hemmhekk speċta jagħmlu lek it-test u mbagħad jagħmlulek il-piss test biex jaraw tuħux kok. Tant bdew ifallu li minn piss test bdew tant ma kellhomx rekruti li kellhom iddeċidew li speċta flok
ma jisibulekx kok fil-bewl, trid tasal l-istazzjon meta tapplika mhux ħaj. Jekk ma tkunx ikkokjat meta tasal, mela jdaħluk. Għax tant kienet prevalenti kokaina. Kien qed iddur mar-regola. Le, mhux hekk. Bejn qed jgħidlek anke jekk qed tieħu l-kokaina, titisa' pulizija. Tant kienet spiex ta' missjoni mitlufa li kulħadd. F'dan il-post qed jieħu l-kok. Imma pereżempju. Imma rajt xejn minn da kollu. Tisma' stejjer għal jwaqgħu kondomini hekk u jsibu pereżempju 4 miljun dollaru li jkun xi ħadd difinhom imma mbagħad spiċċa l-ħabs. Anyway, jiġifieri Florida ħadti l-esperjenza li qatt ma qabel mammut jiġifieri, jien se naqa 70, kuġina għandu 73 il-familja u hemm babies u da rajthom għall-ewwel darba speċi. Tal-ġenġbin. U da wara l-Covid, għax wara jina kondi vjaġġa 11 darba fis-sena bej riċerki, bej jew weekend break, eċetera, dik apparti minn ħajti normali. Ħafna marbuta mal-akkademja, ġifieri. Għax nipprova nabbina, ġifieri. Il-Medic għal-Korfu issa mort għall-arkivju, fittex il-Maltin tal-1800 li telgħu Maitland. Ħafna Maltin, Korfu. Il-Palazz tal-Gvernatur mibni bil-ġebla Maltin, tal-ġebna minn Malta. Meta marru n-Nazzisti fil-1944 uħadu l-Korfu sabu xi 500 u xi ħaġa Maltese of British citizens imma u rridu Berlin rrid jinternhom il-Ġermanja. Ġi min jafx kif kienu jispiċċaw. Kull ma damet xarej tlieta sa mbagħad waqgħu l-Ġermaniż ukoll. U dal-ġeneral li daħal qas kien jabbihom da, mar speċi fittex, u ma għamel rapport għalhom isma' daw. Veru Maltin ċittadranza Ingliża għalhom daw kollha jitkellmu bil-Grik, integrati, m'għandhom xejn mill-Ingliżi daw insomma, u sa għadu jiddiskutu. Da tnax il-ġimgħa laħaq waqa' in-Nażiżmu. Għax kieku daw kien jispiċċaw il-Ġermanja. Prigjonieri. F'xi kamp min jaf xiex. Jiġifieri dan fis-Second World War. X'kienet jagħmlu hemmhekk? Għallek tellaħ fil-bidu tellaħħom Maitland. Maitland minnu? Gvernatur ta' Malta, ruħi. 1814, li mbagħad ġie nominat mill-Ingliżi Commissioner for the Ionian Islands, ċefalonja, Zante, s-seba' gżejjer hemm, Korfu l-ikbar waħda, eċetera. U li Korfu ma kienet żviluppata. Allura da Maitland u l-Ingliżi jridu jippruvaw jiżviluppaw biex imbagħad kummerċ, eċetera. Allura, mill-ider ma kienx hemm nista' s-sena, mela, dowi tellaw il-Maltin minn hawn naġġara ħafna minnhom, mhux biss. Ok? Infatti jiena kont kontent għas-sibt issa fl-arkivi ta' Korfu, wieħed bissit, Luigi Enriquez, li ġa sibtu kont fiż-żwiġijiet il-parroċċa, li żowweġ it-tifel tiegħu insomma. U allura sibt fil-petitions lill-gvern. F'sentej sibtu wieħed biss Malti, u ma jgħidlikx li Malti ma jinnaf għax sibtu meta żowweġ ibnu. U skoprejt minn kien, għax fiż-żwiġijiet u fil-mowt ma jgħidlikx u twelid ma jgħidlikx għan il-kassola teacher. Għara tibda tiħu social mix tal-Maltin. Imma f'dej fil-petition, primo kuoko di sua eccellenza. Kien l-ewwel kok il-xef tal-gvernatur, tal-commissioner. U dat għata x'talbu fil-petition. Biex jitihdar lodging fil-Kastell Antik, il-Rif Center, u biex ma jiġux immolestati ħuħ l-aħwa tiegħu fid-dar li kienu qed jaxu fiha. Ġimin jaf kemm kien hemm bullying, jiġifieri f'da' qed nitkellmu 1821 di. Right? Jiġifieri nimmaġi ħafna kienu fis-sena tal-bini. Għax tellaw kienu jibnu djar hemmhekk. U kienu jtellaw, immaġina kien. Palazz tal-Gvernatur daqs ta' Malta. Mibni bil-ġibla ta' Malta. Kif tlawhom dal-ġebel hemmhekk. Imma daw allura jinnabbina tarki għalhekk il-kotba tiegħi ġifi il-Maltin ta' Tunizija, il-Maltin ta' Sqallija. Ktibt erba' kotba posti differenti, sa l-wieħed li joħroġ hopefully fl-aħħar tas-sena dwar il-Maltin ta' Xikli u l-mitfunin, hemm 5-6 mitfunin fil-Capo Passero, fil-Kastell ta' Capo Passero. Capo Passero? Capo Passero, l-iktar post viċin minn Malta, le? Hekk aħna nħarsu geographically. Capo Passero għal-iktar, il-ponta ta' Sqallija, l-iktar viċin għal Malta. U allora jgħaddu l-vapuri, ġili muċa ħadd hemmhekk, jitfnu hemmhekk. Id-deliċċju tiegħi. Il-Maltin dejjem kellna hekk din is-sena din il-kapaċità tal-bini. Mhux bini. Il-mażunerija. Fis-sens ta' mażunerija, stone masonry. Bini kien hemm, imma mbagħad għandek ħafna li huma bliewa.
cotton growers, esportajna per esempio Pachino, belta 1716 bnit, minġol palude, minġol burmarrat, kien ma kollu malaria, bnit mil-ġdid, maġġoranza tal-ewwel abitanti kienu Maltin. U da ħafna minnhom kienu jrabbu l-annimali, il-mos, jagħmlu l-ġobon tal-mos, jibejna. Ġabu il-qoton minn Malta. U bdew il-glum qed mur Pachino 30% tal-kunjomijiet Maltina. Kammisuli, buħaġar, busettil. Ma ovvjament jinbidlu kamilleri bella. Jimmort Avola reċentament għax it-tifel ta' t-tifel ta' Mike, insomma, dak fil- meta kellna l-COVID, meta kellna l-COVID Malta kellna kollha msakrin, insomma, beda jagħmel dal-proġett ta' le beda jfittex għamel tfittxija għal minn fejn ġejjin il-familjari kollha tiegħu insomma. U ġej minn Avola? Genealogy, genealogu. Insomma, sar ek, genealogu dilettant waqt il-ħabta. U skopra, insomma, skopra ħafna ġifiri għandu siġra ta' ximmitejru, he? Antika? Le, u bnija u. Le, ma l-ewwel Briguliu kien jismu ġifiri? Le, minn Lucija. Daw ta' Avola, ta' Lucija kien Lucija. Ta' Ettore Lucija ta' li kienu jibijaw l-istrumenti. Għax, eżat, għax, intandek, on mic, kienet Lucija. U morna, vola insomma, u għall-isma għalli jena da kien għawijħed, kien iduq fil-klab tal-banda Nicolo Iżward, kien ġi Malta għal din il-ħabta, un-bat reġatela, għax, u għatlu tlaqna morrun fitxu, morna l-insin, insomma, għadna għalbu, u kellu raġun, men, kellu raġun, ġifiri bl-internet da, skopra, dal-buz, buz, nannu, li kien minn Avola, un-bat interessanti, ħafna għatlu konna għat induru. Għad li għonajdi Avola. Għalli Grik. L-ikbar familja li jemma Avola, ija Mallija. Ija l-uwa interessanti, għed niktabda fuq xikli, għax wara li nqabbel xikli ma Palermo, ma Trapani, ma Capopassero, ma Pachino, u ma Tunisija, li interessanti li jem il-kunjom Mallija jider spiss. Ħafna. U għatman bidel, u għall-uniku kunjom li Mallija. U baqdejn kiteb M-A-L-L-I-A. F'dal postit kolla. Menti naf borġ jisir burġo. Kammen zuli jisir kammi zuli. Kammilleri, kammiljeri, kammillari, kammil... Kolla jimbidlu. Ħlif Mallija. Over 600 years. Mi għajt ħafna ufu kemman l-aras njibsana, sebin. Il-Mallija jtiri. Somma, tal-es lejn missir. Naddu issa għal-patruni jistaqsu mid-ġuba lilkom minn Derek Meats 9986-6425 jek tixtiequ li Derek iġibilkom xirja id-dar il-ġimgħa l-oħra kellna l-avveniment tal-tnedija tal-dokumentarju fej Derek faqa kull minn bil-burgers u għadanna attività oħra. Meraviglia. Mavilja. 9986-6425. Grazzi Derek tal-appoċ li l-ek it-tina samil bidunet. Mela, l-ewwel mistoqsija minn għandi Johan Zara li qed jistaqsi Joseph Muscat. Statista, kink jew kriminal? Discuss. ... Protettur tal-kriminali u tal-preżunt assassin. Elabora ftit. Protettur tal-nies li kriminali. Konrad Mizzi, Kiċ Kembri li għamlu affarijiet kontra l-liġi, proteġijom l-inkollu, u tal-prezunt assassin ta' Jorgen Fenek li jiltaqamijow, wara li jaf li huwa fetaħ kont ta' 17 Black biex ixaħħam lil-politiċi, u wara li jaf li l-pulizija tissuspettaw li huwa l-moħħ li organizza l-assassinju ta' Daphne. Xorta, minkejja da, jibqa jistidnu għal-birthday parties, jibqa jaċċetta r-rigali il-petrusijiet minn għandu, u allora, mhuwiex kriminalu, stax ngħidha s'issa, imma protettur tagħhom iva. X'tagħmel minn din narrativa li niseċ Muscat li huwa baqa' jkellem lil Fenek biex ma jagħtih xi fehm li huwa jaf
li jisma hemm suspett serju fuqek. Bullshit. Jiġifieri jiena kieku għalmenu naturalment qed nirraġuna bil-kejl tiegħi. Kieku jiena għandi int ħabib tiegħi u aħna ħbieb u ilna nafu xhur xi 20 sena. Tista' tkun ħija joħdi. U mbagħad daqqa waħda jiġi li inti suspettat li qtitlet xi ħadd u jien insir naf biha, jien naħrab indek u nżomm il-bot kemm jista' jkun minnek. Sorry. Taħseb li forsi hemm element li forsi mhux strateġiku li forsi mbagħad jiena nibda ndubita da kassola u x'ġara nibda għadha. Dubita. Hekk inti m'għandikx taħbi, hekk inti mhux veru għamil dak kollu, m'għandikx ikkonfondi. Hekk qed tikkonfondi, mela għandekx problema. I'm sorry, ma rridx ikun miċċappas miegħek, mela ġib li l-Pretrus 5,000 euro, jew nistidek għall-Berdej. Jien l-argument morali ovvjament nifhmu. Però wkoll nifhem li forsi għandek il-ħabta tal-pulizija kienet għadha tibni il-każ. U jekk il-dad gerxu ħadkun ħafna iktar diffiċli li inti tiġbor l-evidenza. Il-pulizija ġa kellha f'idea l-WhatsAppijiet, eċetera. Ġa kellha f'idea suspetti fondati. Ġa ħarġet l-istorja li kellu ħarġet fil-gazzetti ġifieri, li kellu 17 Black. Biex ixaħħab il-Konrad Mizzi u l-Kitch Cambry. Dik kienet ġa ħarġet wara li wara dak il-parti tal-Girgenti il-famuż meta mar. Qabel il-parti tal-Girgenti. L-istorja ta' 17 Black kienet ġa ħarġet u mbagħad wara fuck that, mela. Mhux u ma tħoċċ għall-Muskat biss. Kull min kellu mar jitlob lil-Jorgen xi ħaġa. Ċirroġen Kutajer, ġifiri Kristi De Bono, ġifiri Herman Schiavone, ġifiri miċi se cross parties. Kiku jien, issa jien għalek kienu jitolbu qabel kulħadd, mu nafu. All right, Jason, that's a part. Għal dik kienet is-sistema aċċettata. Imma l-moment li sir taf li huwa, biex qed ngħidlek tal-assassin, daw ma kienux jafu tal-assassinju, all right, tal-preżunt. Imma li kien kellu kont biex ixaħħam il-politiċi. Jien politiku, inti għandek kont biex ixaħħam il-politiċi, għot nġri miegħek. Etta sorry, anki min jgħani fitri, u ħarġet fil-gazzetta di, emme la kassola da, provajħu xaħġa minn għandu da. Saveru ħat l-istretta bxej, ma insomma. Għalla dik tullu rożu l-għadda, kem ħadda? Għadlu kjori. Ġibulu jgħal dan raġel, għax di n-bidu intervista da għalli għat ma taħħu xej. Ħambelħek il-lejla, bro. Iblaħħat uħarġ. Lino għapap, Lino għapap. Saqsa, sur kassola. Taqbellu wasalna fl-istat li il-poplu jiġi mħeġġeġ biex jieħu sehem attivi protesti nazzjonali organizzati indipendentament mill-partiti politiċi, dan il-protesti jistgħu wkoll jieħdu xejra ta' diżubbidjenza ċivili. Qed ngħid hekk għax inħoss li kemm il-gvern żewġ partiti qed jiġu altament jitnejkum il-poplu fuq diversi problemi li qed niffaċċjaw. Jien naħseb on a small scale ġewwa sanna nihom, qed inti għandek il-graffiti li jiġbru 500 ruħ, 300, mhumiex nazzjonali li għandek il-kulħadd, imma imorru kemmuna, imorru Marsa Skala, u n-nies jafdaw lill-graffiti, meta għandek ir-Repubblika taqbel u ma taqbelx magħhom li ġabru l-eluf. Mhix waqajna gvern, semminix fir-Repubblika, ma nistax inkun xi Repubblika għandhom fl-istatut li ma stax tkun politika. Ġifieri allura qas irrid inkun membru tar-Repubblika. Imma ġifieri naħseb li ġew wasalna, issa nimmaġina s-sinjuri qed jgħid on a larger scale, dik qed tiġi mill-momentum tan-nies naħseb jiena, huwa veru li hemm iva m'hemmx fiduċa li jekk jorganizza partit, anki jien stess, jiġri partit wieħed mill-kbar, u allura f'dal-każ normalment li se jiġri huwa li huwa l-PN li se jorganizza inħossni iva għaliex m'hemmx konsistenza fil-bin basta tara l-Ġew Ġilio. Iwa għalek ma nistax ngħid il-blatt tributi mal-art. Meta tisimgħu, jiġi sfaċċa ta' menda, jgħidlek għaliex l-għonet nifraħ lill-pulizija li jagħmlu bord tal-pulizija biex jinvestiga lill-pulizija. U jifirħilhom fuq ta' Josef Gali. U mbagħad għalaj birek fl-intervista jgħid il-kummissarju Gafa jiena nittama li jagħmel xogħlu. Lej ġibu tiġiex jiena nistama li jagħmel. Da, irid aħobla u tredda. Dana irid
jod spokesperson tal-intern tal-PN, part-time. Pero billi għaw għadu jgħab pratika l-qorti. U jinaħdni naħdem badan nis. Marriċ nurtom, għax jinaħdni naħdem maħom. Le, sorry, u dak iktar is... Allu, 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 manifestazzjoni organizzata mill-PN b'nies bħal daw. U dika iktar issaħħaħ li l-fema li l-avukati kriminali, mhux li huma kriminali huma fil-kriminal, ma għandhom jinżammu l-bot mill-politika, ġifiri Franco De Bono, ġifiri De Marco, ġifiri Manuel Mallia, ġifiri Giglio, anki Roberta Bera. Għax your clients will come back to haunt you. Anki Abela, prim-ministru li mhuwiex tal-kriminal, imma kien tal-kummerċjal għandiku, spiċċajna li da jagħmel il-business ma' kidnapper. Christian Borch. Alright. Ejet hekk, Joe Castiglia jistieden bħala prim-ministru Joe Castiglia il tal-qasab li fotta n-nies kollha bl-ispidometer. Aw x'nafx għamlulu, le? Naqsulu l-mili. U qegħdin hekk. Dawk għax kien klijent. Tal-Maksar li jagħmlu l-bombi specialization daw, għandhom PhD. Alright, jagħmlu l-bombi speċjali. Li jagħmlu trikki trakki kbar. Klijenti. I'm sorry. Mela kinti għazilt karriera da' klijenti, ota' attent. Għax fil-politika, se s-sibu ma' saqajk bla matrit bħafna drabi. Bla matrit. Għax daw jibdew jiġu, jħoddu l-ek bodyguard mbagħad. Mbagħad impjega xi wieħed minnhom xufir. Daw ma' fatti ta' ġim, qed insemmi l-ismijiet da. No, I'm sorry. Mela jekk inti kellek dik it-tip ta' karriera, kompli fil-karriera tiegħek ta' avukat. Importanti ta' suċċess, eċetera, imma issirx ministru, please. Għax ir-riskju u jidaħluk f'bass anki meta inti ma verament m'għandikx tort, you know? U taħseb li dak li jimmotifa il-ġoġi li jitkellem dak il-mod huwa unikament il-fatt li huwa qatt għandu il-professjoni, jew huwa wkoll infurmat minn din in-narrativa li bħalma bdejt issemmi l-ewwel Janice Catcuti qiegħda wkoll tipparteċipa fiha li issa żmien in-negattività spiċċa, li issa rridu speċi għadu iktar il-benefiċċju tad-dubju. Ija speċta forsi anka strateġika. Jista jkunu iż-żewġ affarijiet flimkien. Naħseb li l-linja ta' Delija ta' New Way. Illum il-PN adotta fil-maġġoranza tiegħu bda minn Bernard Grech, il-linja ta' ejja nofru li tal-ħbiberija, ejja inkunu pożittivi, ejja ma nkunux negattivi. Il-narrattiva ta' Joseph Muscat, bela wasal Gerżuma. U qegħdin jagħmluha. Totalment. U allura n-nies hekk hemm bżonn imur għandu graffiti. Jew jibgħat ritratt lill-kassola spiċċajna għaliex jaf kassola se jiġi mhux se jiġi. U l-graffiti se jieħdu azzjoni, se jagħmlu xi ħaġa x'ma jarawx l-uċuħ. Dik hija waħda, però il-mod kif tkellem wera wkoll li da he's covering up his interest. Ta' avukat. U allura dan isaħħaħ nerġa' iktar l-argument tiegħi tal-full-time MPs. Fil-fatt anka jekk full-time MPs u mhux tagħżel għax issa waslu għall-kompromess. Li tagħżel min irid, tajjeb, mela it-teachers, min ibiħ il-ħaxix, min ibiħ il-ajmangri, il-wefi, alright, l-impjegati, dawka joqogħdu full-time, jieħdu pagata 60,000 eċċet. Imma l-avukati għal ibierek jistgħu jażlu li nibgħu part-time bit-26,000. Biex fil-ħodu jien nkun nista' mmur il-qorti. Unservi l-klijenti li huma l-votanti. Wara nofsinhar nirċevi il-klijenti fl-istudju, mbagħad fil-għaxija tliet darbiet fil-ġimgħa. No. Trid taqta' inti għandek l-unur li ġejt elett rappreżentant tal-unwanur jew le. Hekk inti se tgħidli, imma tadax, mela jien għad naqla 80,000 se mmur issa l-20, ma toħroġ għall-politika. Hekk għalik il-priority l-80,000.
Hemm żewġ affarijiet li nixtieq ngħidhom għaddi. L-għonet li anke jekk ġilju l-intenzjoni tiegħu ma kinitx. Lajt niddiskutuh. Jekk anke jekk ġilju l-intenzjoni tiegħu kienet li jkun part minn din narrattiva tal-PN ta' pożittività, il-fatt li hu għadu jopera bħala avukat u ma daw in-nies irid tisaqqaf wiċċu. Is-seffa. Iva, xafna Maltin jizbalja, saqqaf wicċek xo tamel, saqqaf tal-konkos ma wicċek. Muxħati saqqaf wicċek jiet? Ma zbalja. Ma evolvitu. No. Is-seffa. Is-seffa wicċek? Iva. Is-seffa wicċek jiviri? Iġi firri toqot t-tila u tamel, u toqot Mux is-saqqaf means. Li tamel ceiling bil-membrane. Ma wicċek, u. Is-seffa wicċek. Ma kulħat jgħidha, ta' ġibi, ma' għandna l-opportunità ngħidu hawn. Tajjeb. Speċta allura titfa' suspett fuq l-intenzjonijiet tiegħu. Sewwa. Jiena se laqgħa suspett. Dawn. Lef infatti inti suspettaj. Tiġihom naturali. L-avukati. Le ma inti qed tissuspetta li l-intenzjoni ta' Ġilio hija għax u irti seffa wiċċu ma' dawn in-nies. Mhux għax intenzjoni. It's psychologically in his mind, bla ma jaf, ma jridx jurtawis lill-kummissarju, ma jridx jurtawis lill-lejġi, għaliex at the end, u l-pulizija, għaliex jaħdem magħhom. Bossa affarijiet. Allura, kważi bla ma jrid. Imma sorry, dik l-attitudni aktar tajli li m'għandikx tkun hemm. U għandik almenu tkun full time. U taqtal kollox. U l-ħagġa l-oħra li tkellem dwar kienet il-pagi spiex, għat da jekk kuna tjaqla 80,000 mbagħad ħajgħaddi biex jaqla paga ta' 26,000. Ma taħsibx imma li wasal iż-żmien li n-nies li qed imexxu dan il-pajjiż jaqlaw ħafna iktar minn 26,000. Mhux qed ngħidlek ikunu full time, jaqla 60, 70, kemm hemm bżonn, ikollu l-assistent. Hemm dik l-għażla li wieħed jaqla 60 70. Ma teżistix. Imma li qed jiddiskutu bħala xi novità kbir, riforma kbira. Sewa. Li daħlu l-għażla. Imma l-għażla xorta għax avukat tal-kriminal, mhux 80,000 daħalta. L-avukat tajbin. Għall-biċċa konsulta biex nibdew. Għax 20,000 biex nibdew ta'. Alright, li stejjed tismagħhom. Jiġifieri, we're talking about hundreds of thousands pagi. Alright? Imma inti tiddeċidi hekk hux unur jew le. Hekk mhux priority, hekk priority l-flus, titħorġ bil-politika. Yeah. Politika mhux qegħda mal-flus. Però jekk titħorġ politika għandek ikollok paga xirqa għajnuna xirqa ta' assistenti li jagħmlulek ir-riċerka. Intom fil-ġurnaliżmu taraw x'importanza li għandek da' tim int madwarek, bħalma l-importanza li kelli jien fl-elezzjoni kelli tim ta' 6-7 min nies volontarjament jgħinuni. Tun l-ideat, jgħidu li xaħni nil-bes, jgħidu li jgħamlu l-memes, jgħidu l-affetu l-website, differenza, minti tamer kolloxin, kif għedin palissa, u taħdem fl-istessin, għax bi 26,000 ma taddiġ. Ma nantik, salarju deċenti u għajnuna deċenti, imma kulħadd. Mhux l-avukati jgħażlu li jibqgħu inkella se jibqgħu dejjem fl-istess situazzjoni. Parrokjali. U. Fuq il-Repubblika għax semmiet. Biex jien nappoġġa ħafna mill-affarijiet li għamlu Repubblika. Però il-fatt urtat niftit il-fatt li meta kien hemm dan id-diżgwit bejn il-PN u kien hemm dawn l-akkużi serji ħafna minħata ta' Jason Azzopardi fuq il-PN u fuq li Bernard Grech iltaqa' ma' xi wħud li talbuh jagħmel affarijiet problematiċi ħafna. Ikla anki jien għamilt il-postu. U li ċaħat li ħal-flus. Imma qatt ma ċaħat li fikla organizzata for fundraising għandek seba' min-nies li tnejn minnhom kienu tal-familja fedek li ċaħat li tieħdu flus mingħand il-familja fenek. Imma l-familja Fenek mhux dik kienet biss. Mhux biss. Familja Fenek mhijiex biss ittu ma' se tinsiex. Naf. U li l-allegazzjoni ta' Jason kienet ukoll li kien hemm weda. Dik issa imma jien ngħid anki mingħajr il-weda, hekk inti organizzajt li għal sitta minn dan mhux qegħdin mija. Li ma tafx minn hemm. Imma six people at a table.
Alright, li minnu, għed minnu min. U li jħor dak li marma d-dibi. Skont Jason. Nej, u baqa ħamsa. At a table, ma ġejni xa biex nitkellmu fuq l-Inter, fuq l-Juventus, il-tajna, laqqas biex nixorbu għal-goljardija, għax għaddejna mill-graduazzjoni għaj nsiru ħara, bil-ma, le, ġejna for a fund raising meal. Right. Ma nis li għandhom il-miljoni. If I have accepted to have a meal with you, I'm sorry, l-intenzjoni kienet fundraising. Iġri, waħazin, u ekkini vera, għamen tajjeb li denunċa Jason Azzopardi. Lizbal, forsi li denunċa issa, mux meta saħret. Jiena l-iktar parti l-insi problematika hija din ix-xilja fuq il-weda, li speċta il-weda kienet li jekk il-Partit Nazzjonali se jkun fil-gvern se tintalab maħfra presidenziali. Dik hija gravissima. Dik hija gravissima. Imma dik qed one man's words issa, mhux hekk ta' Jason. Għax ċaħada. Jien qed ngħidlek x'ma ċaħadx. Mela ċaħat li kien hemm il-weda tal-maħfra. It-talba. U ċaħat li tieħdu flus. Fair enough, imma ma konċ hemm ma ngħid. Imma ma ċaħadx li saret li kla ma dan nies. U hekk jiena ġejt, sorry, hekk ġejna biex għamil nekla biex nqodu partu il-figurina tal-panini. Mbagħad se tgħid li jiena ma morċ għall-panini? Issa ħalli għalhom ma partatnihomx. Imma il-fatt li r-Repubblika ma tħattux fuq din il-ħaġa. Issi problema bija? Iva, imma realtà li sfortunatament il-PN m'għandu saħħa. Ngħid sfortunatament, m'għandux vuċi. Kontradittorju, sitting on defense. Tal-ħbiberija jankunu pozittivi. Sar kważi non-entità. Qed jirrepeti l-Joseph Muscat 10 years later. Antika di ormai. Da qesu jien għadni fi żmien it-tekno, illum hemm ir-rep u ma nafx hemm. Minnum titkellem fuq it-tekno, dik għamela Muscat it-tekno. Illum titinventa ġeneru ġdid. Illum xi jagħmlu. Imur għax għandna l-ġodda. Il-ġodda tan-nazzjonalisti. Ara anki l-pattern. X hemm xi tnejn għalmenu. Karabot u dak li kien ta' sitta ta' filaxija. ċerom, Karwana Dingli. Super One, għara l-istoria tal-politiku tal-Labor japi. Mux kolla, Super One, Chris Cardona, William Dalli, mux jettiġuni, uġiċi sema, Giulia Farrugia, Joseph Muscat, Super One. Umbat at a certain point, ma nafx kif. Politika, elett, u parlamentari. Issa l-PN qed jirreplika. Preżenta ma nafx kemm tlieta erba, u tnejn minnhom ġew eletti, Karabot, Jerome, Karwana Ġi, huma wkoll avukati, ecc. Però l-istess tiftaħ ruħ il dak lilhum madux, mhux madux, qiegħed imma mhux MP, x'kien jismu Charlon Guder, jiġri wara. U jdejja għalek il-bubun biex kien veru kien tajjeb. Umba tagħmilha tal-Pilat. Aw dali tela tal-Pilat, tsakru? Karabot? Ġi, repetition. Saru parlamentar, u issa the next step. Imorru jiltaqgħu mal-Ministru u jieħdu s-selfie. Marana kemm aħna żbieħ. Għax li tal-bibel. L-oppożizzjoni se tkun oppożizzjoni. Imma ma jistax. Għax hekk portelli jagħtik il-flus lilek. U l-PN, u l-Labor, ma jitkellmux fuq Portelli. Fuq il-BOV, niskandu d-dio l-amar. Min tkellem il-politiċi? Għat, jien, il-mbeċillos. Mux il-mbeċillos, għax, għan il-rabja, jina passjonali, in a way, ġifiri, u forsi impulsif u nispara. Ma jimansax noqot kwiet, ma daw ma jemnu xej. Kemmuna, għal u taħili. Daw. Ma nafx kienu xlej, PN, un bad Beppe Hili, buħħaġ minn daw najdlom jen il-merċenarja, Gazan, Hili, DB, naf kollok kienu PN, suppost, darba, ossa kolla Labor il-lum, għax il-Labor il-lum. Na, għala, il-bajja ta' San Nikla, il-bajja ta' Santa Maria, ta' hotel. Smajċi, PN jitkellem int. No, xej. Fuq komino, l-umbrellit, xej. Lada
l-għada tal-graffiti, il-bravu Clayton Bartolo biex jitnellaħ bina f'wiċċna, għalina li kien sejjer kombinazzjoni. Dakinar. Ma baqari, ma daqlu xi żveljarin. U waslu qablu tal-graffiti. Alright? U tal-PN, l-għada! Kolla jipparteċipaw, bravi graffiti. Sogħod. Tkellem qabel, metem l-affarijiet. Allora, din hija problema. M'hemmx oppożizzjoni effettiva fil-Parlament. Borġ Brinkat Kevin, wara dawn is-snin kollha ammirevoli ta' attiviżmu favur l-ambjent minn ħafna NGOs u nies bħalek, x'ibqa' jmod ifakti tkompli f'din il-kruċjata, l-istorja ta' dan il-pajjiż u l-mod ta' kif jivvutaw in-nies fl-elezzjonijiet juriċar li għall-maġġoranza stragrandi l-ambjent m'hux importanti. Taħseb li l-imħabba li għandu l-Malti għal-flus għat tista tinelep mill-imħabba għall-ambjent. Xi motivani, self-respect u sens ta' dinjità. Jiena knara affarijiet maħmuġin, jew li jidru li maħmuġin, li huma legali, li huma frotta korruzzjoni ta' bażużliżmu, eċetera, ma nistax noqgħod kwiet, I'm sorry. Għal dawkum għall-valuri tiegħi. Sa li se jgħajruni u jgħidu li minn koka kazzola, msadda, landa, patella ta' xitam li jabow, eċetera, dawn huma uħud mill-insulti li naqla. I don't care. Iktar ma tajlijek, il-numra bej ġilda jindaqsek. Ma nifrek. Ma nistax noqgħod nara dan l-inġustizzji u dawn din l-lega. Ma nistax jina sal-lum stess għandi kemm irċevejta, hekk naqraħilek, għandi kemm irċevejt minn Transport Malta. Minn bidel daħal x'ismu Farrugia, minn flok x'ismu, mela, għaddu. The shit in transport mode is still going on unchallenged. A minister's sweetheart, who with absolutely no knowledge on transport, has been engaged as senior manager for land enforcement. Also, another person in his 20s has been engaged as director for marketing and media. We are already in a dictatorship. So now we have a CEO with a 100,000 salary, a deputy CEO with 80,000, and soon to be engaged chairman. For another 100,000 plus perks. It is no wonder we are 8.8 billion in debt. All the PL lackeys are becoming millionaires over us, the taxpayers. So, ma mxan kompliri. Ma dawet jafdawni minn qabel. Ta' minnet jiġi appointed, minn sejkun appointed. Sa' qabel kienu, normalment kienu minn ħad-dingli, jew minn Rabat, jew minn ħad-Zebbuġ, għax jimborġ huwa minn hemm. Jħolqulhom il-jobs nies. Mux għaxħaġa, ma lekk minn tixi kwalifikat. Jekk bil-kem taf tikteb u taqra, u ma tafxej fil-sudġe, kif daqqa wahda minn Clark taqbes erba pozizjoni tussir senior manager? Minn qabel, assurda. Allora jina nista nara da, u da ma nista xuri jismu, għaxek jintaf minnu, imma għen semmi jismu, da jispiċi għalħa. Alright, imma palu għandi xitna xoħra, minn ġo Transport Malta, jen kollu ġejne. Allora, nħalija. Almenu nitkellem, għamilna għamil Facebook post. Almenu wieħed ta' sexual harassment. Għaddejn proċeduri kontri issa. Imma, ħansa sik naqra dil-mistoqsija. Għaddejna minn żmien fejn il-korruzzjoni kienet vera evidenti, fejn kellna reputazzjoni ta' pajjiżna vera marret għall-ħara. Għaddejna mill-grey list, issa ħriġna mill-grey list. Però minkejja li suppos f'kull punt ta' din l-istorja tallimna xi ħaġa, xorta għadek qed tirċievi dawn il-messaġġi. X'qed isir ħażin. Biex anzi li ħan saqsik mistoqsija aktar dirett għalik. X'tista' inti u nies bħalek li interessom li qegħdin fuq din in-naħa tal-ġlieda tagħmlu aħjar biex is-sitwazzjoni tmur lejn in-naħa li tixtiewha intom tmorru jew aħna insomma. Inti tipprova tuża l-istituzzjonijiet l-ewwel ħaġa u għalhekk ora l-isfiduċa meta inti tittibat il-pulizija u tibatlu. Bl-ismijiet. Jiena bat lill-pulizija, pereżempju, Identity Malta. Ittra anonima, veru. Però di tant kienet dettaljata biż-żewġ persuni fl-Identity Malta għoljin ħafna, li miftemin ma tnej tar-Remax. Issa l-ewwel darbet insemmiha di, għax s'issa dejjem żammejta moħbija l-isem tal-kumpanija, tnej ta' dil-kumpanija, miftemin ta' tnej,
li jiġi jixtri l-passaport, il-barrani, u xtara l-passaport. Mbagħad jiena immur għandha tnejn biex jibijawlhom id-dar. U nieħu percentage. Tant kienet dettaljata bil-ġiex ismijiet tal-ID Malta, bil-ġiex ismijiet tal-persuni f'din il-kumpanija estate agent. U l-ġiex persuni oħra f'identity Malta li ma kienhomx involuti f'dar racket, però li kienu jafu eżattament x'qed jiġri, li jiena ma stajtx ma ngħaddix il-pulizija. Risik bħalma rċevejt inti. Noted and is being processed. Sit xurilu. Smajt xi ħaġa minn dik in-nhar jien. Zero. Jiena naf li dil persuna speċjalment waħda minnhom fl-identity Malta, jew li kienet fl-identity Malta. Edha hekk Italjani jgħidulek. Bil-Malti b'mod pastas, ngħidu edha bil-bowl ma saqajha. Tant hemm dettalji, però investigazzjonijiet ma jsirux. Allura x'nista' nagħmel jien? Batta li l-gazzetti kollha tajt l-ismijiet. Imma hija legali? Xiex. Dak li kif id-diskrimina mhux illegali. Il-liġi. U tkun illegali, inti ma tistax tuża. It-Taljani jgħidulha atto privato, interesse privato n-atto pubbliko. Li inti hija public official. Tuża l-post tiegħek biex tieħu favuri personali għalik. Le, ovvjament miex. Ija zgur ma tagħmilx sens. Ija illegali. Ija illegali. Ġifieri fil-kodiċi kriminali Maltija hija xi ħaġa li ma tistax tagħmel u li hija li tista' tħarrek wara. Allura, jiena l-uniku mezz li għandi fil-Parlament m'inhix. Ma nistax immur nagħmel parliamentary question. Ma nistax. Dak kien se nagħmelhom membru parlamentari. L-ebda membru parlamentari ma jagħmilha. Għax jiena niżgurak li bħalma hekk jaslu biex jibatuhom lili. Għax dawk kienu ġew ippruvaw bosta. Nis li għandhom il-poter. Għara jinnista, nikteb f'dwara? Jivaw le, jivaw le, xin naħseb, jinkwitaw naħseb jena li speċa maħsif li għabatu għu per esempio l-ministru. Le, mux jim, normalment jibonat l-oppozizjoni. Ma oppozizjoni, mux kullħadda. Jien għamilt open letter fuq Transport Malta, mortant Roberta Bela. U dika tatni kuraċċu kol, għalix, apparti li li ħallini barra u matħalt għat Kastilja. U da mhux minuta is-suldati ċempel da biex joħod li jitra. Mhux biex nitħolta, biex joħod li envelop. 20 minuta. Enso. Imma mbagħad għamilt kuraġġ għalmejn ħad gost, għax l-għada li deret fil-gazzetti li jmort bda, arrestaw mhux iġġix nisa li kienu kellmu lili u li kienu involuti fis-sexual harassment, imma li kienu jibżaw, marru għamlu rapport għandi l-pulizija. Għax kieku l-pulizija xorta ma kienu xieħdu. Għax kienu da? Da kien fil-periodu elettorali. Fil-bidu ta' Marzu. U segwejta dell-istoria? Il-birat l-ula tellaw. Tellaw. Iva tellaw. Le. Imma tellaw. Da kien skandlu. Kulħadd jaf. Li allegatament, mux allegatament, dik kelmetni wahda li sexual harassment. Issem sexual harassment fejn istanaj dak kelma mux xirqa. U hemm sexual harassment iktar gravi. Fos daw, ġi għaparti dil-persuna, mara, oħra li jgħajdu l-allum, forse for political correctness, persuna vulnerabli. Mela maġinak, tabbuża anki minn mara vulnerabli. Mbagħad smajt, ġi daw għallu kolli da, mbagħad mwara, meta qabad, mara ant missiera biex joffri l-flus, għalli ma jagħmel xej. It cannot continue, plus li hemm. Ġiex tlet ismijiet oħra li ngħatajt, mhux gravi daqsda fit-Transport Malta, li jkellmu n-nisa mod libero. Which you can't. Mhux hekk għaliex m'għandekx ikollok dik il-konfidenza. Almenu tieħdek imma kieku ma marrux għand il-pulizija u ħadd u qalt li waħda minnu ċempli qalt li meta ħrajtek rabbejt il-kuraġġ u mort. U għamilt l-assa tal-belt għamilt id-denunċja. U hemm dew il-proċeduri. Imma nis iridu jrabu l-kura, nis tarida tajba. Għara, naf li se tkun ibsa li ikom, eccetera, pero inkella dal-pajjiż, se jibqa' jgħodos iktar. Għalfej taħseb li f'dawn 32 sena mar nexxilekx tasal fil-Parlament? Malti. Malti. X'inha barra minn Malta naħseb għandi records li lebda Malti m'għandu. Mhux anki Malta għandi records, ftit jew se niftaħar ftit għax sa dalwaqt xi jaħt.
u għek ma rajdom xin għabel mammut jinsijon kullħar. Saddi l-parti ndoqqu trombetti f-nisfonti għieġobkom. Għalta rajin erik, meta jillen. Mela. U maltini ċabxpu. Lele, kolli għabti t-tabat nati bil-minkab. Insomma, kompli, sorry, plataforma dik. L-iktar bnidem i-votat f-Malta, fl-istoria ta' Malta, 101 years, tal-elezzjoni minn tielet partit. Fil-2004, bit-23,000 vot. Dik vera interessanti, nxtieq nagħmel spunti ħor fuq għadik. Għanajdom l-ok għabħal. Di ta' 23,000, xiex għal-bira kont għed ovvijament għed t-preparallu. U kienem, fimt, li jinti ħat 22,000 u desa għamit 1. U spiċċaj 29,000. U spiċċaj 29,000. Imma, siġġiet kienu ħat. U ma tlajċ. Li kienet vera stramba, fil-sens, vera stramba. Għax un bat jinti tara kaza, li kaza kien ħaxit minn telefon. Inkonti raba wieħed. Mal-għalqara. Jiġri inti ma tlajċ għax ma wriċ. Għax jurrit ftit. Għax jurrit ftit. Għax minti xparti minn partit. Għax il-nazjonalisti ċwiċ, ta' dak iż-żmien, ċwiċ, għallu l-nazjonalisti. Għatu t-tminija tagħna u t-komplux. Ma lax għamlu. Iffavorixxew lil-Louis Grech tal-Labor. Għax iġi xpartiti għara kemm ta' parsi huma jippreferu. Li jitla l-Labor bitri tu. Milli jiġu tu, tu għan, u jibda jixxaqqa għall-ewwel darba il-poter ta' 50 sena ta' bejnietna t-nej, min jitla jħu kollox, kif jitħollok biċċa biex jiplamtu? Għall-ewwel darba, se jkun hemm xi ħadd Madonna li se jattakkana t-nej, jew se joru d-difetti tiegħu lih. Allura no, kieku tawn in-nine wara li taw il-kandidati kollha kont itlajn. Imma jippreferu hekk. U dak issa li jridu jaħsbu l-Maltin għal-futur, għall-next European election, etc. Tridu li tidħol tielet vuċi. Nista' kull jista' jkun ħadd ieħor. Imma tħalluhomx jibqgħu għaddejjin, jissolidifikaw il-bipartitiżmu tagħhom u mbagħad noqogħdu noħlu li taħbiberija fil-xurxin u nieħdu ritratti bis-selfies. Noħduhom wkoll ritratti bis-selfies mela le. Imma meta hemm affarijiet tas-sustanza, mela dak kien l-ewwel wieħed. Tieni wieħed jiena l-iktar indipendenti li ġab voti fin-nazzjonali minn 1951 sal-lum, fl-aħħar 70 sena. Jiena l-uniku non-European Union citizen li għadġielet segretarju ġenerali ta' partit Ewropew. Mbagħad madina iktar diffiċi għal-Malti. Spiegana qerħet li fin-99 qabel ma konna. Qabel fin-99 qabel ma konna fil-European Union, jien ġejt elett segretarju mill-partiti tal-Ewropa kollha tal-Greens. Segretarju ġenerali tal-partit elett, mhux nominat, mhux appointed, u sallum għadni l-uniku non-EU citizen li għadġi elett tal-PPE, tal-Soċjalisti, tal-Liberali, ecc. Insomma, dawn affarijiet żgħar, ma għalmi għax meta jgħidu l-uniku. Ma tantx żgħar hekk tal-aħħar. Mhumiex, imma l-Maltin jraġunaw dejjem. Ma bil-kejl tal-raħal ta' ħaddingli. Però inti xort għandek dalan. Fis-sens, xort għandek dalan li tiġi elett fil-Parlament Malti? Mhux biss jien għandi ċerta età, għedlek nista' nkun jien imma rrid nagħti kontribut eħe biex inkisser is-sur biex hekk mhux jien jitla' ħadd ieħor. Li jitkisser il-dassur tal-bipartitiżmu li għalija u għalhekk tal-ħama li qegħdin fiha bħala pajjiż. U raba' waħda li hija l-uniku Malti li ġie elett fil-Parlament Italja kien hemm wieħed ieħor Karlo Mallia. Imma kien innominat minn Mussolini. Nominated. Meta Mussolini rrid lill-Malta l-irredentizmu, le, fil-żmien il-fasċiżmu, Malta hija Taljana. U allura nomina senatur, isu Joseph, isu Robert Abela, ta' fint. Għattamel l-istoria ħafnar. Mux għax fasċiż, imma jaqbad il-karkarwana. U jnaħħi l-oħra jidrom tħorġux u ndaħallilek. Il-Mirjen dan ndaħallilek. Kien koopted bazzikament da. Kien koopted fil-parlament. Minn għalma kontesta. Jien għale, jien ġejt elett b'tatax il-444 preferenzi. Pero, għax issa miltin għala mossa ta' politiku, eh? Jien saqsejtek. Għalfej taħseb li sissa ma ġejċ elett fil-parlament Malti?
għandax forsi ma minix konvinċenti bil-ġejjed, pa ma mumix konvinċenti bil-ġejjed l-alternativa, minkeja topics validi taħana u taħħom il-lum, għara 30 sena, tu, għax għandek il-sistema tal-frazzjonam il-sistema elettorali fejn inti il-voti nazjonali, kiku kellek tot il-voti nazjonali tal-alternativa kolla, għandas iġu. Ekku. Imma, għaw Malta, maqsum għabmot li ma jkollix. Tri, appuntu għallura, il-partiti li għajdulek, aħna għanna single transferable vote, l-uniku vantaġġ tagħha, għazzar, u għal-inti tista' tgħid il-wan, il-ġomma li għal Labour, u tu tiħ il-Kassola, u tri tiħ il-Greens, l-alternativa, u terġa' taqleb għall-PN, u għal Labour. Le, il-ġiex partiti jidhom, aħmar u għafem, l-antiki għadhom dik il-mentalità mhux kollha. Imma 20% issa, il 1 out of 5, jgħidulum vakka gare, ma jinteressanix. Ma rix nabar. U, jem, diddarba kienem daċ iktar wirt, innu tajt. Ġivir, kienem iktar transferable. U kienem wirt minn għandek ukoll. U meta waqajt, ovvjament. Le, ġivir, kienem mux, kienem min. No, attent, dejjem din id-dejjem tiġi normal. Nofs tal-alternativa, jotijaj, nofs il-votanti, wani għatu biss. Le, ma xorta kellek. U dak huwa ċar li they don't want the other two parties. Ma jridhomx il-PNP. Imma bagħad ikun kun hemm l-oħrajn li jaqilbu. Eħ, dik li rajt interessanti, bdejt nara kif dew jintirtu l-voti tiegħek wara li waqgħajt. Kien hemm anke li intirtu mill-PL, jiġifieri. Ftit, ma kien hemm. Taf fejn kien hemm ħafna apparti mill-PN kelli ħafna u mill-AD. U mbagħad it-tielet. Il-popolari. Il-parti popolari. Li huma bħala ideologija. Huma differenti ħafna. Ħlief l-ambjent. For different reasons. Li nipproteġu l-ambjent Malti, etc. Huma biex nuru aħna l-partikolari. Il-protezzjoni tal-Wirt Malti spiex ta' huma. Aħna l-Wirt Malti u internazzjonali u dinji. Għax dakku. Jiġifieri, iva, għax il-nies tiskanta. Dak ikun vot ta' protesta ġifieri, l-ewwel li ħossu iktar rib center right. Imma mbagħad jivvota tu kassola, għaliex kassola b'ġellit, pereżempju, sipek. Simili ħafna meta fi żmien meta kien tela Donald Trump, meta kienu għamlu polli għaw spiex tal-bqija tal-elettorat, kien hemm ħafna konverġenza bejn nies li jivvutaw il Donald Trump u li kienu lesti li kieku jivvutaw lil Bernie Sanders. Li kien li huwa l-socialist, il-leftist tal- għax kienu kellek il-Trump li kienet kellu din-narrativa ta' drain the swamp. U għandek Bernie Sanders li għadu sallu speċa l-idea ta' li għandna bżonn inkissru l-big business, inkissru l-monopoli, speċa sticking it to the man. Li huwa li għall-Amerika huwa sensazzjonali, infatti jgħidu komunist, eċetera. Però ma l-konverġenza hija speċa simili għal dali għat-tajt. Hija simili u jtieni kuraġġ Bernie Sanders bleta. Mħiġi għanara wieħed ta' 74, ma ta' 78, ta' għaraz, għandu sa' u għadu ġelliet. U ġelliet. U għadu, ma dak jiddependi minn natura. L-lumet namlu l-pod, għaw, l-lejla tista' jtikattak, għalbek n-zerri għantalla, dak għamil s-sax ta' għajda. Ija natura, le? Lile, u għafna s-snin ta' divertiment, forsi għagġi jiftaħlek il-fuego, nil-taqwa għademek. Mela, Edrin Kakija, għaliex ħallejtu jintilef il-momentum li kellhom lady fit 2003, niftakar li kien hemm daqsxejn gambetta mill-PN lejlet l-elezzjoni biex ma jtukom xittu, imma qatt ma fimt kif intilef daqshekk il-momentum li kellha lady f'dawk is-snin għax naħseb l-aktar darba li lady kien parti b'saħħtu. Għandu raġun fuq il-moment. Dan jiġifieri huwa wara l-voti tal-Ewropa. Veru tal-gambetta ta' Feneca Damini baqgħet fuq l-istom kull ġifieri li naktib ta' ġifieri ktieb fuq Feneca Damini u wieħed miċċabteż huwa relazzjoni tal-Idi ma' Edi Feneca Damini kien bniedem li ħariġna mill-vjolenza minn għamel biċċa xogħol kbir. Però kien għamel pastażata enormi u Feneca Damini. Meta aħna għana konna għallejaq, l-uniċi għallejaqti politiċi tal-PN tal-referendum għall-Europa, għax il-Labour kien kontra, tal-partnership. U konna aħna u 32 NGO li kienu grupp l-IVA. U aħna ħdimna, eċetera, u erbaħna referendum, biftit. Mela l-ewwel ħaġa terbaħ il-referendum.
Umbat, biex ma naqsmux il-vot tal-yes, għara daqxejta, ħriġna bil-motob, it-tu jottu kol. Issa t-tu, iġiet najdu l-nis, t-votax li jenna, għati 1 lil-PN, għanikpaw flok, għaxi mħabba s-sistema, inkella jenqasmu, għaxi l-1 nijiet joddu għal-gvern, imma t-tum bat komplu fuqna, biex forsi intella u ġeħat. U Madonna Santa, imur l-ek fena kadani, il-lugżol, l-axar meeting tal-ħamis, tant t-werbru daw, jgħamil 17 minuta, jgħajt l-nis, ekkittatu t-tuli l-alternativa, t-perikolaw l-Europa. Li kienet gidba faxxija. Għax il-wan kien jgħu. Tant kellu pressjoni mill-kandidati tal-PN, mill-kandidati da. Jgħu għaw sjaħtu t-tu, sejt la wħat minn, u jgħu għas wħat minn tal-PN. Li he had to do that. Imma li kienet viljakkata, bħalma kienet viljakkata. Meta għamlu il-ktib ta' Malta fl-Europa, bħala front page cover, għamlu il-ritrat ta' Fenek Adami u Joe Borch, ta' kizmi, mat 33, l-organization. Għandu ritrattek kolla. Ta' finti li il-ħed, indunajna li Harry Vassallo li kienna kizmin ċermen, eduħ fl-axħar ta' ritratt, fi xifer. Il-Photoshop jawħ, biex il-lum inti tmur tara dawk il-33 li ħadmu għal-Malta, jisib 32. Għara l-pettiness ta' partit li kien dak iż-żmien rebbieħ li kien biex ma jtikx li biex għal-history meta aħna mmutu u nies imorru jfittxu l-alternattiva mhux se tidher. Menti aħna konna l-iktar nies li ħdimna għall-Ewropa, eċetera. U daw iweġġgħu u jibgħu ċerti. Allura kif għalla, mela number one ġara dak kollu. Tal-momentu m'għandu raġun li we were not able to continue to ride the wave. Why? Kellna uffiċċju bħal da, and that's it. Flux xej, tantu hekk li wara 4 snin kellna l-uffiċċju, speċjalment m'għandix il-400 lira biex nħallsu fix-xahar. Aħna ma kien nisponsorżu. Għax nagħmel immur għandi Jorgen Fenek? Faċi ta' nagħmilhom dawn l-affarijiet. Ma jiena niftakar kif bdejna l-alternattiva 1989, approċċawna Gedda l-nisa Gaddafi. L-estituna kull xahar so much money, basta li fil-gazzetta alternativa xi kultant indaħlu xi ħaġa fuq il-Libja favorevoli. Dak tista' saqsi Peppi għaz-Zuppardi, Xavier Balzan, għax aħna konna dak iż-żmien li bdejnew, Stephen Kakija, Wenzu minn Toftani Abela, ora, u għedna le. Għax il-prinċipju aħna ma nistgħux ninxtraw biex noqgħod ngħid kemm hu bravu Gaddafi. Ma dak kien ifisser 2000 fix-xahar. 3000 fix-xahar. Ngħidlek oħra, kellna reklam tas-sinemas. Tal-Eden. Sa ngħid madam. 1000 lira fis-sena biex inġibu reklam ta' fil-gazzetta tal-films. Meta tlajt kunsillirien, għax int tlajt kunsillir first count, meħra hemmhekk irnexxiel. First count is-swieq itlajt l-ewwel wieħed kont fin-93. Fil-93, kważi 30 senilu. Kif daw ridu jibnu sinema Ġobir Kirkara u d-daħla tidħol minn Howard Gardens? Immaġinaw kom il-ġin pubbliku ta' Bir Kirkara. U innamel il-sinema u d-doorway. Kun ħata jidħol neħdu parti il-ġin biex nidħol minnu. Għanna no way, u kellna konsillira. Għanna zammit. Għanna no way. Ok, edna no way. Lada. All reklami cancelled. Ed flira fil-sena, ma kienx ħaġa ta' barra minna u daw. Imma ek taħdem il... Allora, ma kienx il-know-how, ma konniex kapaċi, tortana, imma ma kienx il-mezzi biex nipaw nizommu l-momentum kol. Jilasib kelkom u kol problema ta' media? Le, emmek uħra, emmek għamilna l-ikbar zbal, għana kellna il-radio tal-alternativa. Kenna. Sgur li kenna. Kien FM? L-ewwel wieħed kien, ħanajlek kien, l-ewwel wieħed meta beda fin-92. Kellhom il-PN u l-Labor. Kien għadhom jibdew, aħna ma kellniex. Konna għadna l-Furjana. Id-dubbajna
speaker, ma nafx jgħidu l-għu, transmitter, blawk il-valves tal-gwerra najdi l-omien, blawk il-valves antiki jek. U l-axar 10 tijiem, għedneħ fit-toilet, illegali kien iġi, kontra l-liġi, u Malta kolla titkellem, u l-lustu daw, għamilna 10 days nit-trasmettu. U konna ġol furjana, fej kellna l-uffiċċju. U kulħadd qed jaħseb li kull lejl qed induru niċċaqal. Daw il-taf ħodor ġewwa hekk daw il-bottles hekk fuq il-loki biex tkakki toħorġu. U għamilna sas-seba' ta' filgħaxija u mbagħad sabaħ tarilna. Fis-seba' ta' filgħaxija tal-ħamis qabel is-silence. Dak kien l-ewwel wieħed, imma dak kien konna legali. Mbagħad konna legalment kellna wieħed radio u ħadna dik id-deċiżjoni żbaljata llum a posteriori. Ma kenniex flus, redna forsi nagħmlu l-flus minnu offrula 35,000. Bena radio frekwenza għal 35,000 biex stajna inkomplu mmexxu minn għalina għalna. U l-lum, mbagħad dak ir-radio nbiħat nofs miljum. Meta nbih. Jiġifieri, kieku żammejna, għax imbagħad, min kienet imexxi radio, kienet jgħidilna, le, ta' ma stax noqogħdu nagħmlu politika, għax inkella n-nies ma jidħulniex. Imma ekku aħna għandna bżonn il-politika, rridu nagħmlu daqs xejn dibattiti. U dawri, u daw they had more of commercial, kienu iktar intelligenti, commercially. Inkella il-fabriki mhux se jxelu ħadd. U kien popolarissimu fil-fabriki mbagħad. Ma fabriki imxew. U għana l-momentum. Waqfu. Adrian Camilleri, being a perennial outsider grants one the ability to propose all kinds of outlandish ideas, safe in the knowledge that none of them will ever have to be implemented. Forgive the cynical tint to the question, but are you fully prepared to implement the parts of AD's manifesto you agree with? Now that you're an independent, fill brackets, should they ever win power, separation of church and state, parliamentary approval of magistrates and judges, a focus on competence rather than patronage, of course you are, improving air quality, of course you are, increased reliance on alternative energy, etc., etc., etc. I think the answer is so clear. It comes naturally. Mujai approve, naħseb, jinaħseb, ħafna minnis li għandhom rasom fuq on. Ma jistawx ma japprovawx da tip ta' argumenti. U żgur, ir-realtà li hija daqsxejn barra, għax hu jgħid outlandish. These are not outlandish arguments. These are very common daily arguments. 30 sen ilu, meta konna ngħidu ċerti affarijiet, kienu jgħajruna strambi, kienu jgħajruna tree huggers, kienu jgħajruna li aħna cranks. Imma llum. Mek tiġi kmir jimdalli ta' il-lek tittamel elettriku għall-arja, min jimdalli mux krank ta' min jimdalli għu ministru tal-Europa. Imma kassola, passola kien kretin. U għensu mintu fuħeri vassallo, għanda daw antiċipajnijom. Meta jina ktibt l-artikli 25 sen ilu li jekk aħna nwessa wittoroq, nwessa wittoroq, aħna sen zidu biss traffiku iktar ma twessa l-esperienza ta' dinja Torina iktar ma tagħmel lanes iktar se tistieden karozzi. Intom tidu tkissu l-ekonomija ta' Malta. Intom ir-responsabbli minn PN u PPL, da. Meta aħna konna ngħidu għandna bżonn tax harmonization. Mela intom tidu tkissru l-ekonomija Maltija għax aħna lil-barranin inġibuhom bil-5%. Imma sorry. U konna kontindur fuq tal-biznis Malti. Għajdu ma jmintum ċwiċ. U xinsanilu da. Daw ma jridux. Għajdu mela il-lidil. Għax barrani. Iħallas 5%. U int tal-pama. Għax Malti tħallas 35% fuq il-profit. Jieb għalik da. Le, maħna għanna bżon investiment barrani. U rridu ninkoraġuhom. U inti allura. U inti. Tobot il-pajizek minn fuq. Mux patriot. Imma inti tit-taħdit actually. Imma llum, imma llum, today we are being forced to do it. U klajt karwana mar jiffirma. Minimum 15%. Mela, meta kien jgħid dan il-kassola. Ma ġi sfurzat iffirma, ma kellix għażla. Imma, aħna ngħidlu kamela qabel. Don't be humiliated. Ġejna umiljati mad-dinja kollha. Mhux diġà għandi. Le, thanks.
Ma t-mari li xinu t-tazzam bizu. Taħna t-nej, minn li kelle? U kol. L-imtijt, bro. Hudana. Għalpa fuq l-istasujet jen. Mela dawem differenti. Ija, dak tal-lumi li għatlek li għatli. Għal-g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 ħal-
obbligati u umiljati. Ċe kena għadhom il-greatest. Kellom l-Amerikani jajduna mek. Il-Italjani l-Europa kolla tajdina tridu tamlu. Id-dinja kolla issa firmat minimum 15%. Ma dak li konna najdu għana ċwiċ. U outlandish. U issa għak jajduħ il-PN għaddik il-ħajja realtaj. Mux xitajt min jajda. U kif tajt. Mela kien najt. U koll forsi. Imma jekk jien ngħid għaw il-korruzzjoni f'Malta u dak is-soda dejjem jeqret u dak u go and get a life u ħallin-nies id-dalbru lira. Kif jgħidha mbagħad Roberta Bela? The Prime Minister says headline front page. Fejn inkun qed ta' tliet sin qabel. Imma jien min jien. Ċebeż isu. All right, għax m'għandi il-pożizzjoni tagħmlek. Il-pozizjoni dik hija realtà tal-ħajja, sforta. If you're an important person. Dik realtà li tipprevali kullum kien. Kullum kien. Status jgħalhom dejjem speċi. Mela hekk għan il-kassola jgħid ir-Russja Putin qattil. Kif se nefrega. Imma hekk jgħidha Bernard Grech jew Roberta Bela tkun headline. Okej, dawk huma regoli tal-ħajja. Però jiġifieri dawn l-idea l-idea semma sinjur huma outlandish xejn. Ekku. Huma normalissimi. Anonimu, fil-manifest tal-aħħar elezzjoni ġenerali int sħaqt fuq moratorju tal-bini qoli. Yes. Malta għandha problema ta' spazju u bekk ma nistgħux nibqgħu naspandu b'mod orizzontali iżda l-unika mod li nistgħu nkabbru b'mod vertikali. Jekk nibqgħu nkabbru b'mod orizzontali se nibqgħu nieħdu aktar art. Xi ħaġa li naqblu li mhix soluzzjoni huwa fatt li ħafna mill-bini tiela qed jinbih u bekk jekk twaqqaf il-bini hemm ċans li ħafna żgħażagħ se jispiċċaw barra u ma jkollhomx fejn joqogħdu naħseb eżaġerazzjoni straordinarja. Soluzzjoni u alternattiv jew alternattiva qed tara. Mela, għandu raġun u m'għandux raġun. U qed jgħid, jekk aħna ma nollux biex ma nkomplux. Horizonti horizonti u għetjajt ejano speċjalment jekk nollu ħamlu ħan espandu il-barra imma realtà jekk nollu u għet imorru għek u koll nihdu l-għudizet kollu nħafru it-trinek fil-valiz nħafru għet nibnu għek ma nafxie xiet jarawni fil-video għet nibnu għek horizonti u għet nibdu għek vertikali mela għandu raġun kikuni pjanajna tlita erba areas fejjola u madwar operat kun ippjanajt kilometru kilometru nofs open space allora iva imma ħna x'għamilna apparti il-fottitura l-korruzzjoni li kien hemm u nsemmih bismu il-Ministru Michael Farrugia as he's going to get away scot free with it li meta fil-parlament iddiskutow ħames areas li biex jollu Aura, Tinje, Paċevil, Gżira, jidirli Msida, għadda l-proċess mid-public consultation, għala għala siġimat, Jorgen Fenek, u dak xiftu jien, imur Kastilja, jitkellem minn jitħol fid-disa u 17 minuta, jagħmel 24 minuta ma' Michael Farrugia li dak iż-żmien kien in charge of planning authority. Joħroġ u Michael Farrugia jikteb lill-korrott Johan Buttigieġ u jgħidlu daħħalu koll imrieħel. F'daqqa waħda, ġifieri da għandek position paper ilha tmien xhur iddur fuq dar ħames postijiet. U b'daqqa ta' pinna jipproponi l-imrieħel, il-planning authority tiddaħħla u tliet xhur wara jinħareġ il-permess għal dar sabiħ four quad li għandna li ġibat illegali. Mela, apparti da, imma, kieku pjanajna dawn il-ħames zoni, u madwarhom empty space, palma għamlu barra, open space, iva. Imma mux qed isir hekk. Qed isir li qed nollu, u xorta, qed isir li f'toroq ta' ġisulari qed nollu mal-ħamsa. Qed isir li f'toroq ta' 8 sulari, 10 sulari, 10 hotel,
jitlal 12. Però di mux xi ħaġa li fis-sens li di hija parti minn parti mid-dokument DC 15 annex 2 naħseb familjari mija inti. Bażwat din hija xi ħaġa li bdiet fit 2015. Dil jgħati alludi għalijanti. Li ġew definiti xinnu l-high-rise. Iktar minna xinnu l-high-rise biss, anka li f'daqqa wahda, mela prova, namellek sommario taħħa piuttost sempliċi. Għaxinti għajr il-torrijiet, għandek ukoll daw li jgħati s-semmijiet, li minn zawċolari. Ma dakku mux high-rise, dakku. Eżatt. Under 10 high-rise. Għaxinti jgħattajt, għaxinti jgħattajt minn zawċolari, jgħat nibnu ħames solari, per eżempju. U għattajt li xemx. U għattajt li xemx. Issa dikat tiġri. Dur wahda, għanur wahda fil-table, hu baġġi. Uża l-teknoloġija tal-rotazzjoni. Mela, tal-hom dawk mela. Oriġinarjament, aħna konna nitkellmu f'sulari. Sawa, u solari kien miftiem li kien. So much filati. So much filati, u so much filati fisser so much metri, sawa. Issa f'daqqa wahda, ma però il-diskursata nqalbet minn solari għal height limitations. Issa bħal mettare hemmhekk għandek b'xi mod, insomma, dan id-dokument li huwa dal qed ngħidlek għaw DC 15, dan l-annex 2. Qed jgħid li solari wieħed huwa fil-fatt 7 metri u 70 ċentimetru, għattaraħ, għafiħli bil-maximum height. Height without basement. Iġifieri, mill-bankina sa saqaf l-ewwel solar skondak huwa 7 metru 70 ċentimetru. Issa ma nafx kemm taf inti dwar l-arkitettura, imma solar huwa 2 metri punt 8. Dawk jiġu fil-verità żewġ solari u fuqhom. Allura f'daqqa waħda biddilna anka l-idea ta' xinu solar. Dak kien l-argument ta' Manuel Island. Jgħidu lek four stories. Però mbagħad il-story minflok kien 3 meters 20 kien 6 meters. Għal-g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 ħal
immaġna inti bniedem li dak id-dokument għadu ma ħareġ. Immaġna inti sviluppat. Uġa jaf minn qabel. Uġa taf minn qabel. Taf kemm tagħmel flus. Żgur li tagħmel. U immaġinak ukoll għax is-sinjur qal il-mossa jkollhom fejn joqogħdu l-marti. Issa jien nistaqsi fil-Mercury Towers, qed insemmi dak għax tal-aħħar, issa tilgħar wieħed taħdej 22 dejjem tal-istess sit. U daw fil-quad. Kemm il-familja Maltija normali sejra tgħix? Lil da sinjur li tal-ab ninsejċi su kamilleri jidilli. La, ma nasur anonimi, ma nasur anonimi. Però mux il-Mercury Tower bisti, la speċa sviluppi għaw kullum kien, ta' kull da' Ma badli ġaraw koll, u dik il-Covid ma tatna daqqa, li għax ħafna nis raw, anki nis normali, għalu jismu għan investi, u nibni fl-għaw, nikri. Ne, ftejxie kiri. Illum għet nikru bil-1000, bil-1200 il-swiqi, u 1005. Mela, ħan issellef mill-bank unħallas 700-800 fi xar. U bat jina sedikri domanda ta' barranin tal-kirja u kem trit u sen daħħal forħandi demand. Imma bat il-Covid ġabet id-daqqa il-Covid ħadd ma jista' seta' jipprevedija il-telqu l-barranin dok telqu numru minnhom u f'daqqa waħda josib tu vojt u kellek naqqas minn 1000 għal 600 biex tikri. Ma mbagħad dak, inti l-lum ma naqsitx ta' 7 u 8. Ewwa hemmhekk għandek bil-lum problemi ta' nies li qegħdin fis-sitwazzjoni. Din nixtieq li jsir naqar studju għax nisma' narrativi varji fuq. Ira jinkont fil-proprjetà xi 4 snin ilu allura għat għandi spiex ta' għat għandi ħbieb konoxxenzi u hekk li qegħdin. U hemm min jgħidlek li jarrent il-market kif effettajt int għala daqqa sostanzjali, però hemm min jgħidlek li għala daqqa sostanzjali. Imma issa jiswet jerġa' jirbilja u anke qed tqis li l-prezzijiet kienu fucking inflated. Jiġifieri inti jekk f'daqqa waħda pereżempju swieq jiena meta kont naħdem fil-proprjetà, swieqi konna ġieli nikru għandna two bedroom 1800 ta' 1800 għal two bedroom apartment daqs fucking toqba. Jiġifieri billi da minn 1800 nisa 1200 xorta inti da biex tibni dal-appartament kemm ħaqqa sew.
انت تتكلم بحال داك اللي بنا بلوك سيح بست فراتيات سيح بات مينيا يستهي فورديا كلو تنهي فويتا اما داك داك نايدك نيس نورمالي باقا 20,000 25 اللي داكي دو يدخلو في الديون وفلات ويهت عندو يجي فيري الدقة هادوها كبيرة قالي دا ما كلهم شي كمبنسات من فلات سيت وغراين اتشترا يجي فيري that is a problem تانيس إسا داو كم سيكولم جان سيركو براو إسا وهت يارا شباتا من شورت لات ماركت فيشا او سو بيتوست partikolari short market issa jibda jikber ħabba turizmu mhux hekk u jgħallem hekk ħafna però jekk ikolha jibda jikber iżibel fit-toroq għax m'hemm xinijiet però jekk imbagħad ikollok ħafna stock jiġri jekk inti għandek ħafna nies li mhux qed jikru fil-long let market allura jitfgħu l-appartament tagħhom bħala stock fix-short let market inti ħajkollok problema oħra lex inti ħadkun replit il-market ħajkun ħajkun hemm wisq supply għalkemm hemm demand. Allura tista' xorta tispiċċa. Wieħed qed irid jara ġbirija xi ħaġa li għadha qed tiżviluppa. Però li naħseb. Però jien naħseb li jien naħseb u l-istatistiċi jiruh li djar eluf ta' djar bojta hemm. Eżatt, eżatt. Ġifieri mela nistgħu din jara jgħidu 30 sena. Nistgħu ninkoraġġixxu r-riabilitazzjoni ta' djar li anki tal-lijom fil-village kol kifinu mħalli mbatti r-ristruttura ġowa fej ma jidex imma għajt najdek t-mur barra anki s-għallija fej min mafja jajdu li għam min mafja għam min mafja ekk il-mafja ektar intelligenti ekk il-mafja xħadet erba postijiet fil-village kol madonna santa għandhom l-estetika li bdejta l-ek l-ewel li bdejta intelligenti xorta jirranġaw imma xorta ġi solari kienu saħad li mbat minn ġowa tal-law tlieta. Inti l-bidem intelligenti fittex kif ħad tkun sostenibli u għol. Aw, le, u għedek, mur l-skwer ta' Buġibba. Aw, fejġinu ta' ma' missirek, bil-keb. Għanda l-McDonald's u feħem dal. Tal-pesisu, tujdek. Era, mux ikra. Jiena għadna raħ ikra, biss. Mġinu, le, għax hemm oħrajn. Le, u fil-fatt din narrativa. Taħdeħ, s-sieti law bħalu. Din narrativa ta' li Zaza jispiċċaw barra jena qabul xitu. Għax fil-verità, n-nies li kienu qed jixtru ħafna proprjetajiet. Biexa jena għandi ħbib. Li xtraw, għabu eżat kif qed tajt. Għaw Zaza qed jispiċċaw barra. Però mhux ħarbu minn Malta bħalissa minn ħarbu ħamit li għaw. Mhux stok biex jixtru. Il-problema jiena per eżempju nies li kienu jixtru appartament, joħorġu l-on fuq, l-on nifenduħ bil-fettajtid, imma l-wieħed, mbagħad wans li dik il-mossa jagħmlu ha jixtru ieħor, mbagħad jixtru ieħor, mbagħad jixtru jien naf minn xtara ġifier mhux binnejk, ġifieri jkunu għandna teacher u accountant per eżempju, u jixtrulek għal ħames appartamenti jew jiffinanzjahom l-għek. Sa maġna għal ara x-riskju ta' li tkun fakken għal bibba għajnek. Jekk jaffa tiftaqa waħda inti tfendi erba' lonijiet ta' ta' fxetta. Dejjem bil-lowni ġifieri ma jkunx bil-lowni. Le u jkun qed jisservissjah il-lon bil-kirja servicing the loan. Mhux jifdih, inti da għandek alla lon. Ma jiena mbagħad l-antik, jiena qatt ma kelli soldi darba biss. Qatt, għax nanna l-mitni hekk. U hekk għandek iż-żarbun tixtri tat-Ċiniżi. U għek il-kalzettam taqba, mux narmija unishti jihur. U għadni, sfortunatament, mux sfortunatament, jinnajt fortunatament. Imma, nder kifet l-ek mxattar u da, għax komdu fil-qazet imqattajin fil-ġins. Antik. Ma hija mentalità li ma tfissirx li m'għandix biex nixtri ġins ġdid. Imma, il-mentalità l-lum għandek il-kollox jikun l-appjeni, sarġajna, il-tusim. Ek m'għandix il-tal-marka, l-ekok sportif. Sorry, aħna konna tala banderado għaw il-gerit tal-futbol nħetulna n-nannit l-ġi stripes u l-t-shirt bajda. Zidu fin ġenerajġi, il-lum it-tfal, u ma t-istax ta' meċej. It-tfal jiġu ma t-istax tibatum, ek ma jkollux la didas. Fatina jidinu kemman dek zarbun ta' Nike. Ta' fin t-dow, bak. We get it. Ma' anzjana ma' għarajt, ma' ċettaw, Imma x'tagħmel il-peer pressure. Ekk dawn mhur l-iskola tfal rimex taħdezzin.
U l-oħrajn kollha ġew bil-heversek pink bil-bani fuq. Jiena ma nistax ma jkollix blu jew hekk mhux pink bil-bani. Għax it's psychology tat-tfal. Biex tedduka, diffiċli biex tedduka. Però dik il-kuntest tista' inti tużah meta tkun ġenitur. Anzi biex tallem lill-uliedek li isma jiena bnidem li ġifiri li status nemmen fih, ġifiri li jinti kollok status fil-soċieta naħseb hija xi ħaġa utli għax tgħinek għas-self-esteem, tgħinek li kollok in-networks, tgħinek għal ħafna affarijiet. Ġifiri mhix wieħed li ngħid li jiena ma jinteressanix tax jaħsbu nies bullshit. I care, I do care what some people think about me. Però deriving status għax tilbes wiex ta' ditta hija fucking ridikola. Sewa, hija vakwa u mhux status ġenwin naqas. Ara l-Ministri u ara l-Parlament Malti. Ara stjent fajta differenti. Ara l-żgħażagħ fil-politika llum u ara tarax raġel jew mara li mhux well groomed. But there's nothing wrong with being well groomed. No, but firmat. X'inhu? Iffirmat. Unibat lek SMS et tarani bil-libs armani li xtrajt li. How am I looking? Oh. Enti għada fil-parlament biex tamel il-ċismu, biex minn għad nindendat il-pjaċir minn xtrali. U tara competition. Lirġi għarum. Silvio Xkembri, Ian Borċ, Aaron Farrugia. Kolla jgħodu attenti. Tajd li Iva, tittoqot attent, pero importanti l-marka, kważi. All right, importanti li tkun, well, groomed, insomma, mill-li trid, apparti li mhux għax illum ġiri tarani s-blaħija daqshekk, tattoos daqshekk, kunu politiċi, Zelenski, ara tara l-Zelenski, issa, apparti l-istorja tiegħu, ma nafx eżattament jien l-istorja tal-Ukraina u Russja. Pero dak in stand-up comedian, all right. Mi ma konfondiċi dar qoddim id-dinja. Biċċa t-shirt tal-pikles, għandu hemm, tal-kaki. All right, bid ma nafx il-ġinu liebe. U llum marru, llum għax qed nirrikordja għallum, marru draghi tal-Italja. Stolz tal-Germania u Macron, it-tlieta, marru kif. Dawk jien immaġi bħal mamlet mezzola, kienu ma intelligenti, libsu very casual. Ġinu tajt għal-mezzola kien kienet libsa. Imma musa tiġi Malta li besek. Malta li nkunu. Very nice. Jini bżali dik l-apparenza, insomma, jiktar importanti mill-kontenut. Jien dik dak l-unika problema l-ensi, l-unika komplikazzjoni li ma toġobni, xħanajtek, li fil-ġerarkija ta' dak li importom in-nies u li l-apparenza jiktar importanti mill-kontenut. Imma li jinti kollok it-nej, u dik kienet taħdita li kelli naqra ma' Bernard Grech saċertu punt, li jinti tajjeb li kollok il-kontenut u l-messaċ u l-idea, pero il-bixra, it's bieħ u koll, ġviri, u jinti t-tappella għal-audjenza wiesa, u fl-istessin, u l-massima Malti hija li l-ewwel ma tikollajn, hija interament vera. U n-nies ħafna drabi m'għandhomx il-ħin biex joqogħdu jixtaru ma slax ħana nerġa' sema x'qal da u joqogħdu jispeċa ta' ma n-nies jgħidulek rajtek ta' kont libes ingravata żafra. X'qed? Ma nafx x'qed. Jgħidulek, jgħid waqfek fit-triq. Sulta s-sola prosi. Ħaġa jgħalmu l-oħra, ovvjament. Ma jkunx jaf x'qed. Ovvjament per eżempju jinaf. Conan O'Brien, tafnu? Conan O'Brien, stand-up comic li għandu dan, kellu dan il-Late Show, daw il-Tonight Shows Amerikani. Taraħ li bes il-ġlek, l-ingravata, xaru perfett, imma fl-istess ħin il-kontenut tiegħu miċidjali, jiġifieri da' għandna minn u jikteb u kittib tal-bliħ. U minn jiktiblu, il-ċajt li jiktiblu ma out of this world kemmu ma tajbin. Imma fl-istess ħin l-apparenza, everything is slick, koll id-dawl perfett, il-makeup perfett, ix-xar perfett. Però il-professjonalizmu u kollox waħda tal-ba. Il-problema hija il-vakwità tal-li qed tajt inti li l-iktar importanti what I seem rather than what I am. U jien l-iktar li non turtani mhux tant fin-nies komuni fil-politiċi. Ġifieri da tgħidlek huwa comedian, he's an artist. An artist huwa made up. Għandek il-makeup.
Anki politiċi meta morru fuq television għal-dibattitu, għall-ewwel ma imma mbagħad iva, fehmt li l-glare tal-kamera dara jibda jidher, eċetera. Allura the show must go on. Imma he's a showman. Issa politiku huwa wkoll showman, għax mill-mod kif tippreżenta, tista' tikkonvinċi n-nies, mela le. Però at the end where's the beef ukoll? Ġifi kif qed tgħid int idealment li tkun hemm is-sustanza. Li kun hemm it-tnejju. No more questions? Mela, l-aħħar starija tiegħek għal-lejla u nwedek li ħanieħdok għall-inbit issa. X'irid ngħid? Naħseb tant kellimna ma. Closing statement. Closing statement hija. Grazzi l-lejl it-tajjeb naraw. Closing statement, probably a ripetizzjoni li ġa qed il-min ma butax dawk is-70,000 għax jiena naħseb dak huwa il-pubbliku llum l-iktar malleabbli, l-iktar miftuħ. Biex jisma, right? Mux las al-mot, la budrist, la għu nazjonist minn ġu fommi, u għu persona li lest ma jgħamil, xie jgħamil, very open. Jini, najdlek, għara daqxej, bil-fat li ma vutajċ, jek mo xaħjar, il-pajis ma xaħjar, jolle. Il-ġudizzju għati għak imma jek taħseb li ma nbidlux, ma ħajar, jifir, sensi nbidlu l-affarijiet, jek ma nbidlux, go step further. Tra iprova ħaġa ġdida. Kun ħur kuraġġ li mhux tkun fatalista, imma ajtara jina b'xala bib, se nivota għal Mr. X, għal Mrs. Y, għal Kassola, l-alternativa, whatever. Se nkompli fuqhom. Jinnaħseb anki bħala strateġija idealment jista' jkun hemm jiena għamilta fil-kampanja waħdi dejjem kont ngħid u komplu fuq l-alternativa. Għax nemmen il-wirt tal-vot jgħod ħafna. So, għettritu matriċ f'Malta. Mela, importanti li like-minded people jgħidu kol, isma fotalili, ma kompli fuq dak, fuq dik, fuq dak, fuq dak. Biex, ġas biex, jina najdek, ġas biex kisser sistema li l-hemm 56 years, u għadġa bidla bira tentativ kbir. Mbagħad jekk dak li jkun ma jġibx ruħu, jew ma jġibx ruħha, kif, xtaqt, kick him out, kick her out. So what? Jiġri jekk fid-dinja kollha demokratika. Għaliex aħna għandna nibgħu kakmati u nibżgħu li nagħtu l-ħadd ieħor. At the end, all right, naħseb se jiġri llum. Se taqgħad dinja jekk jitla' xi ħadd li mhuwiex jġib ruħu. Meta kien il-Labour b'maġġoranza ta' wieħed, min tof waqgħu tal-Labour għax jgħidlek għax l-instabilità. Le? Min tof waqgħu lill-Labour. Franco De Bono, waqqa un-JPO, waqqa un-LPN. Mux jittilet partijt waqqom. Jġifiri, fid-dinja tal-lum, importanti għalija li politiku waqt li kollu prinċipi u anki jkun f-partijtu għallura għandu firxa ta' prinċipi bażiċi, pero meta hemm xi ħaġa ħażina, blatant li għajda, anke tmur konta il-ċismu tal-partij. Jġifiri, da, u li l-importanti naħseb il-kol għandna ego, ibna minni, li li għotana waqt li nid-dissodisfaw, inżowġuħ maġġit komuni. Mela, jina, issa jieta u li għon u diġa għannara kif noħroċ f'dal podcast u fil-kommenti se jgħidu l-nies. Għax għandi ego. All right? Pero fis-sess ħin, nittama li dak li tkellimna dwaru mhuwiex biss biex jiena nider li għandi dak li l-aspett kull minnu pubbliku għandu dak l-aspett minna ħafna u minn ftit. Imma li nirrixxieli nagħmel erba argumenti li forsi jtejbu il-qada il-common good, il-ġid komuni. Dak huwa kollox, pija buonanotte għaw jew xinu, meta se jidher u grazzi tal-ismajtuna u prosit tal-programm. Ħanżit ħaġa żgħira bħala krijat. Proset ministru, proset ministru. L-aħħar ħaġa li xtaqt inżid ma dak huwa din l-idea tal-instabilità fil-parlament għax ikun hemm it-tielet partit. Kont kurjuż dwarha jiena, speċi kemm hi veritiera, u bdejt nistudja. Right, l-Economic Forum għamlu index ta' l-aqwa demokrazija fid-dinja. Biex ovvjament faslu b'mod xjentifiku ħafna. L-10 l-aqwa demokrazija fid-dinja m'għandhomx inqas minn 5 partiti fil-parlament. Andorra,
San Marino, Monaco, da pajjiżi ta' inqas minn 50,000 ruħ. Kollha b'iktar minn ġiex partit. Ċipru għandu 8. Popolazzjoni. Luxemburg għandu xi 6. Imma aħna speċjal. Din għandi ma fimx li speċjal. Kif in-nies għandna dal mentalità li aħna għax hija Malta differenti. Imma insomma dik hija. Hemm hu aħna insomma dik taħdit għal darba oħra. Lili tajb. Ciao. Mela, tlaqna?